ċentesmu fuq il-numru 50618900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq il-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-pledge line fuq il-numru 21241441. Grazzi tal-li qed lill-Partit Laburista. Il-kumplament tal-wara nofsinhar tajjeb lilkom illi qegħdin insegwu din it-trasmissjoni diretta, issa l-ħin illi jiena u Etienne Xkembri nsellmulkom u nkomplu din l-inizjattiva ta' Maratona Ġbir ta' Fondi. Etienne. Insellem l-ekwejn kif insellem lilkom eżist l-spettaturi tal-istazzjon wan żgur illi ilkom illi naqattu magħna għaliex bla dubju ta' xejn. Kontu qegħdin issegwu id-diskors mill-qalb li għadu kif għamel il-Prim Ministru ta' Malta Dr. Robert Abela. U aħna issa arġajna qegħdin nilqawkom f'xandira oħra diretta din id-darba miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn minn hawnhekk qegħdin nappellawlkom sabiex tkunu ġenerużi mal-Partit Laburista fejn intom tistgħu tagħtu id-donazzjonijiet tagħkom. Jienu ġejja wejn jinxtaqt mort il-belt illum minflok kien imisni niġi hawn imma bħal donnu jgħidulek xaħat segwejt xorta id-diskors, imma bdejt ngħid meta nkunu ġejjin iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista qisna sejrin id-dar naturali tagħna. Aħna niġu hawnhekk hekk b'ċertu entużjażmu, b'ċerta ħeġġa, nafu li jkun hemm intom mid-djar tagħkom illi qegħdin issegwuna, b'dik id-daħqa, b'dik id-bissima fuq ħaddejkom u nafu illi ser tkunu qegħdin tgħinu lill-Partit Laburista, lil dan il-partit illi tant għamel ġid fis-snin li għaddew u tant qiegħed joħloq ġid għal poplu Awċi u Malti kollu. U llum huwa iċ-ċans illi intom tgħinu lill-Partit Laburista u għal daqstant kontinwament qegħdin taraw in-numri fejn intom tistgħu iċċemplu bid-donazzjoni tagħkom għal donazzjoni ta' 15 euro tistgħu iċċemplu fuq 51702053 jew inkella għal donazzjoni ta' 25 euro inti tista' tċempel fuq 51802036 jew inkella napprezzaw jekk tistgħu tagħtu 50 euro f'donazzjoni jekk iċċemplu 51902060. Ovvjament hemm il-BOV app, hemm il-pledge line, hemm inkoll il-numru tal-SMS 50618900. Napprezzaw kull donazzjoni i kemm hi ġejja minn fejn ġejja illum nirringrazzjawk f'isem il-Partit Laburista li kif qal Etienne tant tagħmel ġid dan il-partit fil-gvern li llum huwa ċans li aħna nroddu dik ix-xi ħaġa lura wkoll. Wieħed irid jirrikonoxxi l-ġid li jagħmel il-Partit Laburista anka meta mhux Malta ma d-dinja ma kienitx għaddejja minn daqstant żmien sabiħ. Issa li rġajna qbadna r-ritmu u qegħdin narġgħu naraw li l-ekonomija tal-pajjiż qiegħda tingrana anzi ingranat u mixja l qudiem wieħed allura jkun qisu jista' jipproġetta għalkemm aħna forsi ħanitkellem għalija jiena m'iniex xi accountant jew inkella xi awditur imma il-feeling ta' dak li nkunu qegħdin ngħixu nkunu qegħdin inħossuh u bla dubju ta' xejn dan qegħdin tħossuh intom. Biex nagħti biss hekk sintesi żgħira wieħed fiex għamilna progress fil-Gżejjer Maltin jekk ngħidu biss li l-qatt raġa naqqas minn frar sa issa allura jfisser li l-ekonomija tagħna f'Malta u għawdex qiegħda tirkupra u ser tkun qiegħda timxi l qudiem. Smajna wkoll ftit tal-jiem ilu esponenti tal-lukandira li jgħidu li qegħdin għandhom previżjonijiet li s-sajf Malti ser ikun wieħed tajjeb f'dak li huwa turisti li ser ikunu qegħdin jiġu Malta. U dan huwa grazzi għal ħidma kollettiva illi l-Prim Ministru flimkien mad-Deputat Prim Ministru u l-membri tal-Kabinett kollha tal-Partit Laburista wettqu fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew biex issa ser nibdew naqtaw il-frott minn dik li darba kienet pjanta, sa saret naqra ikbar ħankomplu nkabruha biex aktar ikollna minn fejn naqtaw
frott illi nkunu nistgħu nqasmu lill-poplu Malti Wawċi. Qed l-appelli tagħna jidher li qed jinstemaw għaliex fl-isfond diġà għal darb'oħra din nisimgħu it-telefon ido ċempel dak ifisser li d-donazzjonijiet ikunu dieħlin jiena nifhem illi hemm ħafna wkoll minn dawk illi forsi kienu qegħdin isegwu qabel illi dan il-ħin qegħdin il-Belt Valletta Pjazza Kassilja kif għamilna referenza ftit tal-ħinilu għadu kif intemm. Id-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista propju anka fl-okkażjoni ta' din il-festa li qegħdin infakru illum iċ-ċelebrazzjoni ta' Jum il-Ħaddiem u allura aħna tinduru lejkom il-ħaddiema kollha Awċin u Maltin sabiex illum tgħinu lill-Partit Laburista. Kif qegħdin taraw ħafna volontiera li wkoll qegħdin jingħaqdu magħna ħafna persuni illi ta' kuljum u di bis-serjetà ngħidha li ta' kuljum jgħinu lill-Partit Laburista qegħdin jirċievu d-donazzjoni minn għandkom it-telespettaturi tagħna. U għaldaqstant anke jekk forsi qegħdin tisimgħuna permezz tar-radju aħna lek kontinwament inkunu qegħdin infakru anke il-numri tat-telefon fejn tistgħu tagħtu d-donazzjoni dawk li qegħdin isegwuna permezz tat-televiżjoni u għandhom iċ-ċans li jistgħu jaraw in-numru aħna nitolbukom ukoll biex jekk diġà entu lill-Partit Laburista itħeġġu lil ħaddieħor. Jiġifieri meta tkunu qegħdin titkellmu forsi ma' familjari jew inkella ma' ħbieb tagħkom tgħidulhom intom entu lill-Partit Laburista llum jiena tajt 15 euro, tajt xi ħaġa milli għandi lil dan il-partit li tant għamel ġid miegħi fil-ġimgħat, fix-xhur, fis-snin li għaddew. Allura inħeġġukom biex anke xxerdu in-numri tat-telefon fuq il-midja soċjali tagħkom u anke fuq mezzi oħra biex illum ukoll inkomplu ngħinu l-Partit Laburista u aktar tard għaliex ovvjament din il-maratona tibqa' għaddejja fil-ħin li ġej aktar tard inħabbru is-somma ċifra illi nkunu ġbarna matul il-ġurnata tal-lum. Ġurnata sabiħa, ġurnata speċjali, il-ġurnata tal-ewwel ta' Mejju li naf li hija ġurnata sabiħa għall-Partit Laburista. Ekku, ġurnata sabiħa għall-Partit Laburista għaliex l-ewwel ta' Mejju huwa Jum il-Ħaddiem. Inti ġej mill-Kalkara wejn sindku tal-lokalità tal-Kalkara u hemmhekk ukoll tiffesteġġjaw il-festa ta' San Giuseppe. U San Giuseppe kien ħaddiem u il-bniedem biex jekk trid tneħħilu d-dinjità tiegħu, neħħilu l-ħidma mill-ħajja tiegħu, neħħilu x-xogħol mill-ħajja tiegħu. Aħna lkoll inqumu ħalli nitkellem għalija. Jiena niddejjaq inqum qatt ma nqum filgħodu u ngħid xi dwejja irid immur għax-xogħol. Jiena nqum filgħodu u ngħid sejjer ix-xogħol għax dak huwa li jagħtini dinjità, dak huwa li jifforma parti mill-ħajja tiegħi. U intom ilkoll li qegħdin issegwuna minn ġewwa djar tagħkom għandkom din id-dinjità. Dinjità illi fix-xhur li għaddew ġiet assigurata mill-Partit Laburista u qiegħda tiġi sostanzjalizzata anke meta naraw li l-qatt fil-gżejjer tagħna qiegħed jonqos. U inti trid tirreċiproka dan, trid tgħid grazzi lill-Partit Laburista għal dak kollu li għamel u qiegħed jagħmel. Allura inħeġġek sabiex taqbad is-sett tat-telefon tiegħek u ċempel fuq in-numri li qed tara fuq l-iskrin tiegħek. Inkella tista' tgħaddi d-donazzjoni direttament permezz tal-BOV app, tista' tagħmel pledge li mbagħataw volontira tal-Partit Laburisti li jiġu fil-post fejn tiftehmu miegħek u tkunu qegħdin tingħataw riċevuta dak il-ħin jew inkella għaż-żgħażagħ li forsi għadhom jaqbdu l-grinta fil-ħajja tax-xogħol tagħhom tistgħu tagħmlu dan billi tagħtu donazzjoni ta' €4.99 ara l-Partit Laburista għax għadkom tibdew fid-dinja tax-xogħol mhux qed jitlob ħafna minn €4 jew €6. €6.99. Xirid nilbes in-nuċċari mill-viċin. €6.99 xorta laqqas drinku nofs €6.99 u tistgħu tagħmlu dan billi tibagħtu messaġġ lill-Partit Laburista fuq 5061 8900. Il-telefon qabad ir-ritmu tiegħu u fejn is-soltu jdejjaqna fl-uffiċċju illum nieħdu pjaċir bih. Nirringrazzjawkom li qegħdin tisimgħu l-appelli tagħna u nħeġġukom biex tagħtu x'jagħmlu lil dawk li qegħdin jirrispondu il-telefons tagħkom. Il-telefonati tagħkom qegħdin fuq il-telefons, fil-fatt aħna ħanċedu fil-fatt lin-naħa l-oħra fejn hemmhekk għandna l-żagħżugħ lil Miguel, għandna wkoll lil Lelej
oħrajn illi wkoll ser ikomplu jwasslu l-appelli. Importanti li anke tibqgħu isseguna. Naf illi forsi f'dan il-ħin ikun hemm anke anzjani illi ma setgħux jingħaqdu mal-Partit Laburista propju fil-Belt Valletta u grazzi għat-trasmissjonijiet li aħna hawnhekk inkunu qegħdin inwasslu, grazzi għat-tekniċi tagħna ta' One, inkunu qegħdin inwasslu dan kollu fid-djar tagħkom u tkunu qegħdin issegwu u tagħtu id-donazzjoni lill-Partit Laburista. Aktar tard ser inkomplu anke bil-lob, bl-intervisti, però għalissa ser nħalli kollox fidejn Miguel u Elaine. Kif qalu tajjeb Wayne u Etienne, aħna l-kemm kellna l-attività ġewwa l-Belt Valletta bqajna hawnhekk nirċievu t-telefonati kollha u fost in-nies li qegħdin nirċievu t-telefonati għandna lil Mark. Taddilna xi kummenti Mark? Ovvjament importanti ħafna nibqgħu nagħtu s-sosten tagħna l-Partit Laburista. Il-Partit Laburista tagħna riżultati kemm elettoralment u anke ovvjament kif mexxejna l-gvern fl-aħħar snin. Importanti ma naħdux l-affarijiet for granted, għax ovvjament il-politika hija xi ħaġa ħajja u l-mument li naħdu l-affarijiet for granted ikun il-mument li nibdew nerħu l-affarijiet midejna. Importanti nagħtu anke l-appoġġ tagħna lill-Prim Ministru biex inkomplu nibdlu dal-pajjiż u nagħmlu aktar ġid lil kulħadd. Grazzi ħafna. Infakkarkom naqra fin-numri għal 15 euro 5170-2053, għal 25 euro 5180-2036, għal 50 euro 5190-2060, il-BOV app in-number huwa 7987-0017 u l-SMS number 6.99-5061-8900. Ekku Miguel, u kemm huwa importanti li nkomplu nfakru dawk in-numri illi qegħdin hemmhekk biex intom tkunu tistgħu tagħtu s-sosten tagħkom lill-Partit Laburista. Ftit tal-ġimgħat ilu il-Partit Laburista ġie qudiemkom u talabkom għal fiduċja permezz tal-vot. Illum qegħdin nerġgħu niġu hawnhekk qudiemkom biex inkunu nistgħu nkomplu nissaħħu flimkien. Elezzjoni tkun tiswa ħafna u ħafna flus u allura dejjem ikollna bżonn iktar għajnuna finanzjara biex bekk inkunu nistgħu inkomplu mixin il-qudiem. Sentejn oħra ġej elezzjoni oħra Miguel, ġifieri ikollna bżonn dejjem is-sosten tagħkom biex inkomplu nibqgħu l-iktar forza politika anke f'dan il-jum, jum il-ħaddiem, jum għażiż ħafna għalina Miguel anke bħala Partit Laburista, l-Partit tal-ħaddiem, il-Partit tax-xogħol u allura iktar u iktar inkunu qegħdin hawnhekk niċċelebraw din il-festa tant sabiħa wkoll għalina il-Maltin u l-Awċin. Ftit ilu kien hemm il-Prim Ministru qiegħed jitkellem u jagħmel id-diskors tiegħu, diskors bil-isbaħ, diskors impeccabbli li dejjem ukoll jagħti iktar kuraġġ lill-poplu Malti u issa li qbadna it-triq għan-normalità jekk Alla jrid u tajjeb illi nħarsu lura f'dawn is-sentejn Miguel għaliex f'dawn is-sentejn il-Partit Laburista kompla jaħdem ħafna għal ħaddiem anke permezz tal-COVID Weight Supplement pereżempju li salva ħafna u ħafna postijiet tax-xogħol u naħseb li dan huwa rikonoxximent tajjeb ħafna biex inkomplu nagħtu sosten tagħna lill-Partit Laburista. Però it-telefonati hawnhekk ma jistgħux jifqu biex nagħmlu dan. U allura naħseb li tajjeb ukoll li forsi nieħdu ftit kummenti anke minn dawk li qegħdin magħna preżenti hawnhekk biex jilqgħu it-telefonati, forsi nibdew bik mill-Kumitat ta' Marsa Xlok, u xek inti. Waħda minn dawk li taħdem ħafna u ħanħalli fidejk biex tkompli wkoll tħeġġeġ li xlukkajri b'mod partikolari forsi dawk li ma rnexxilx ħabtilhom il-bieb biex jagħtu s-sosten tagħhom. Iva, dawk li ma lħaqnihomx għax inkunu impenjati hawnhekk mal-partit, inħeġġuhom iċemplu għalkemm dejjem ngħidulhom biex jagħtu lilna. Illum inħeġġuhom iċemplu mhux li xlukkajri biss, imma l-Malta u għawdex kollu b'saħħtu l-partit. Iktar jgħin il-ħaddiem, mhux hekk? Ekku, naħseb li messaġġ li huwa importanti ħafna li nżommu frasna wkoll għaliex il-Partit Laburista anke kif qegħdin ngħidu il-Partit Laburista dik il-forza li dejjem tkompli taħseb fil-ħaddiem, dejjem tkompli tagħti s-sosten lill-ħaddiem u allura issa ser inkunu qegħdin nerġgħu nduru lejkom biex tagħtuna wkoll dik il-ftit mingħand il-ħafna. Forsi nistgħu nieħdu iżjed kummenti Miguel, forsi min-naħa tiegħek ukoll, forsi tgħidilna wkoll il-kummenti. Eżatt, kif qed tajjeb jiena li ġej minn żgħażagħ Laburisti wkoll nista' kulħadd jgħidilna kemm għamiltu attivitajiet sbieħ innovattivi ma dawn l-affarijiet ma jsirux mix-xejn, għandna bżonn il-volontiera ma għandna bżonn ukoll il-fondi ta' kulħadd u l-għajnuna. Infakkarkom ukoll li barra li tistgħu iċċemplu tistgħu wkoll tiġu hawnhekk, nieħdu gost li niltaqgħu magħkom u nitkellmu ftit ilkoll flimkien u nħeġġeġ mod partikolari liż-żgħażagħ li hawn diversi membri ta' żgħażagħ Laburisti li nieħdu gost niltaqgħu magħkom u nieħdu iżjed idejat anke forsi attivitajiet għall-futur. Naraw naqra min jixtieq jagħti xi kumment ieħor.
Kulħadd okkupat mat-telefonati bħalissa. ħaġa sabiħa li Sinjal nisimgħu tajjeb. il-ħin kollu t-telefon idoq fil-verità. Forsi naraw ukoll mill-lokalitajiet qegħdin iċemplu ukoll ħalli naraw ukoll il-Partit Laburista l-messaġġ jew fejn qed jasal l-iktar, però milli qed nismgħu li qed nara il-lokalitajiet kollha b'xi mod jew qed jagħtu s-sosten tagħhom. U nfakruhom ukoll fil-kompetizzjonijiet li għandna llum. Iva. Sejdinna naqra Miguel xem kompetizzjoni. Naf żgur li hemm xi air condition tajjeb illi issa ġej is-sajf naħseb illi hawn Malta huwa ideali. Qegħdin naraw ir-ritratti hawn bħalissa Illi jkollna wkoll. air condition fid-dar jew f'xi kamra partikolari biex nipprovaw neħilsu minn dik is-sħana, ġifieri inħeġġukom biex komplu ċemplu wkoll ħalli anke tkunu tistgħu tipparteċipaw fil-kompetizzjoni li qed jagħmel il-Partit Laburista f'din il-maratona ġbir ta' fondi naħseb illi huwa ideali ħafna, jekk għandek forsi xi rigalek ta' xi Mother's Day, hekk naħseb li jkun U perfett. propju għalhekk li qegħdin nieħdu d-dettalji tagħkom biex tkunu tistgħu tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni li għandna llum. Ekku. Ma nafx forsi Roslyn, tgħidilna ftit minn fejn iktar li qegħdin iċemplu, forsi anka tgħidilna wkoll il-messaġġ tiegħek, inti dejjem taħdem hawnhekk dejjem nafek hawnhekk jiena il-kwartieri. Minn hawnhekk nafek Roslyn jiena. L-appell tiegħi illum mod speċjali u mill-ħaddim. Natu xaġa żgħira li l-partit li dejjem matul is-snin għen il-ħaddiema kien ta' sossena ħaddiema kollha. Nagħmel l-appell tiegħi biex nkun ġenerużi. Jien niltaqa' ma' ħafna nies hawnhekk u naf il-qalb kbira li għandhom il-nies tal-Partit Laburista. Jiġifieri illum billi nagħtu dik in-naqqa żgħira minn ħafna li tagħna l-Partit lura tkun ta' ħafna għajnuna lina wkoll. Grazzi ħafna Roslyn, naħseb messaġġ importanti ħafna l-qalb tal-Partit Laburista u ma daw kollha l-membri hemm barra, membri sikta. Ukoll li dejjem u l-volontira li dejjem issibhom hemmhekk wara l-Partit Laburista naħseb li din hija ċelebrazzjoni tagħhom fl-aħħar. Aħna nibqgħu nilqgħu t-telefonati u issa ngħaddu għal logħba oħra. U l-ura maħna għal-iktar lob. Għarġajna ħanbidlu lob għara t-timiet kif qasamnijom ħelu issa. Għanna l-stripes u l-maroons. Ġbin. Vera. Isma, issa dil-loba ħatkun qed tittestjalkom it-talent ta' tpinġija. Mike, inti mal-ewwel ma rridx tpinġi. Imma kif taħseb illi jien? Għax iktar artistika. Jina stress kbir għandi, għax jina kompetittiva. Kuntest tal-parlament, it-pinġija, fiex li tkun? Għax huma ġili jpinġu xi ħaġa u juru għal ta' faċċata tagħhom. Meta tkun taf, qed tifhem mhux qed ngħidlek. Ok, alright. Mela, jen imbruvaw, naraw kif huma trenjati. Biex ngħidulkom kif ħadd titqassam il-logħba, ħankunu qed nagħtu l-istess ħaġa jew post jew Kelma. it-tnej li jintkom min jaqta l-ewwel ngħaddu għall-limis, kollha kemm ngħaddu għall-limis. Min jaqta l-iktar minn 8 ikun qed jirbaħ. Issa, parir ta' ħabib. Jiena naħseb li kif rajt l-ewwel tnejn naħseb qatt ħanqabżuhom jiena. Il-parir tiegħu jekk tara li hu diżastru, hemm ħares fuq ta' kontri. Jekk tara li tnejn diżastri, tagħmel imbagħad. Per-każ ngħidu naqbżuha, tagħna ħansibu f'post. Ejja, per-każ ejja ngħidilek ma diżastru. Nibdew u l-ewwel waħda Mike tipprova. Tlaqna, ejja, bdejna ħna sal, bdejna. Signor, nistaw ninnotaw li Rodri fuq housing dan, allura. Sanet ngħidlek jiena għandna din naħa, aħjar ma nipprovax nifhem. Dik fuq xi xeda fuq l-aljeni. Le naħseb. Isma, Mike, ifhem naqra x'hawnhekk. Mela, ejja nippruvaw nifhmu, mela hemm Jisubib, taraċ li wasal għal-bib. Kastilja! Kastilja! Berġa ta' Kastilja, bro. Limis. Mela, Limis, kanuni nasib għandhom l-sar. Mike, ejja, limis. Bil-mod, għax dik għandikum ta' klajds. Ma għan il-xerti. Xini? Mela, xinu ma, Mike? Nippruvaw nifhmu. Siġar, le? Siġar, allura jipprova. Siġar fej?
ġonna jew Imma fejn l-iktar? Busket, ġivira morru l-busket. Le, mux il-busket imma komplessi. Minn fuq qed ibinġu Minn fuq imma. Xinu dak fejn? Ejja. Il-fontana, il-fontana. Għares lejta. Ejja, fejn? Ġiri, għajmela Fejn morru nartaħat? Tali! Fej. Isma, Il-park, il-park, ejja, tlana. Mela di. Nistaw dawru l-pejċ, Sejra tajjeb, lox ħafna. Mela. Għana miexjina, t-tim tana jfaqqa. Ejwa, Rodrik, ħanajek. Mela, dak xinu? Vapur. Ejwa, għallura. Il-fliegu. Le, ma għorajt, il-fliegu. ċertu? Mewċ ma. Le, ma u peress li għatek, dak xinu? Go Joe Channel. Da xinu? Veloċi. Go Joe Channel. Ejja. Il-feri, bravo. Għatawa. U l-axħar wahda, l-axħar tqallib xiktar Kartel kartel. wahda, samba, aħna. Kem? Ejja, namlu erba u tlana. Suppost kalk taqsam minn nofs, ta' ħalla ta' karti. Kif ħampenġu għadi? Bandira, jista jkun ikon l-loba, Matija. Saċċa zaħira. Ejja, li mis. Ejja, l-kelma. Alright, ma jiftam. Malta flimkien, għatajni għawrek! Għala kemm għamlita tajba, Malta 1+1. Tlaqna li jmiss. Ejja. U la tista tuġibaw ma narajiex. Central Link. Kif għamel għada? Cheating. Kellu pjanta ta' triq, Central Link. Ejja, Mela, da, li jmiss. Isma, nofs, ta' għaxet naħlu ħafna karti. Jew dawar fil-kontra. ċinu? Wara da, għanna rawdi Ejwa, kum manifesto elettorali tajba. Mux biex najt, tal-politika għallak naqtaħom Vera, ejja, ejja, dak ċinu? Da ħafif, ejja. ċek ta' refuzjoni. Ejwa, tlana, laħ, kem li Badaw ket jaraw, ta' ċans, kem li Rodrik, bla nuċċari, għaskin għamlu għek ma nara. Jena nsejt li dib il-punti dil. Tajtu intkom, Park Nazzjonali fidejkom, Fast Ferry fidejkom, Malta Flimkien fidejna, Central Link fidejna, Manifesto elettorali. Malta Flimkien, Manifesto elettorali, u Kastilja. U Kastilja da bil-point. Ejja, xaqnet il-film. Ejja, di. Ara Mike, ara naqra. ċini dik? Mużika. Mużika. Ma tistax irrepeti. Mortu vera, tajja pitnej li jibtkom. La tuċab kipa xurxin, tu għam ċabti. Ma tileffat, tajjeb, rebaħ kulħat. Jena, Taħraq xorta, jek ma importax. Jek ma importax. Jena impressjonani għala daqx. Signori, bħala parti mill-maratona ġbir ta' fondi, jek xaħat jishtiq jati għotja għal dil-pittura ċelebri. Jena hija impressjoni ta' Kastilja. Mela ma tittifem, jena rajt il-proċess, il-proċess kien kważi pastat. Beda falli kum man bat zidna l-kanoni u rġajna kollha. Imma insomma, Il-bidu kien tajjeb. il-bidu kien tajjeb. Inkomplu mela nofsit ieħor.
Ħelwin dawn il-lob, nirringrazzjaw lil Dan u San kif ukoll il-membri parlamentari li minn ħin għal ħin qed iwaslulna dawn il-lob differenti. Importanti ħafna Etienne illi waqt illi għaddejjin il-lob mal-membri parlamentari tibqgħu eċemplu. Wara kollox kif qegħdin taraw anke fl-isfond tagħna hawnhekk dak huwa lan ta' din il-ġurnata, din infakru jum il-ħaddiem. Però llum ukoll qegħdin nistednukom biex tgħinu lill-Partit Laburista. Ekku, aħna nħeġġukom sabiex tgħinu ħalli il-Partit Laburista ikompli jsostni ruħu anke kif smajt aktar lil Sur Lewis Gatt. Dawn il-flus issa ser ikunu qegħdin jintużaw sabiex permezz tagħhom inkunu qegħdin immexxu kampanja għall elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u anke għal tal-Parlament Ewropew. Imma dan ifisser li l-Partit Laburista huwa partit ħaj. U meta għandek xi ħaġa ħajja għandha bżonn is-sosten ta' kull wieħed u waħda minnkom illi tħarsu lejn il-Partit Laburista bħala investiment. Partit ħaj Etienne u partit li dejjem jibqa' dej ma jaqaf qatt u partit li jipprepara. Forsi min qed isegwina jgħidlek immadna kif ħriġna minn kampanja elettorali Malta flimkien u rbaħna l-elezzjoni ġenerali. Tiġà qegħdin tgħidulna għall-elezzjonijiet ta' sentejn oħra. Għax il-Partit Laburista jaħseb bil-qudiem. Il-Partit Laburista jippjana. U importanti li tippjana, ġifieri jiena meta tgħidha qed nirrealizza li iva sentejn oħra l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li huma elezzjonijiet importanti ħafna. U allura importanti ħafna illi iva nibdew nippreparaw lill-partit, nibdew nippreparaw ninna nfusna u kulħadd jaf li kampanji elettorali jiswew il-flus u kampanji elettorali u l-messaġġ tal-partit ma tippreparax kif qed jgħid Etienne fl-aħħar jiem, iżda tipprepara bil-qudiem u bħal da żmien sentejn iva inkunu f'kampanji elettorali oħra li hija importanti fuq bażi lokali madwar Malta u Għawdex kollha kif ukoll fuq bażi nazzjonali biex neleġġu il dawk il-membri illi ser jirrappreżentaw lill-Partit Laburista u fuq kollox lil Malta fil-Parlament Ewropew. Allura iva, id-donazzjoni tiegħek hija importanti ħafna biex nibdew din il-mixja għall-2024. Però wkoll tafu għal min kienet isegwi minn ħin għal ieħor forsi għal dawk li għadhom kif waslu lura mill-Belt Kapitali għax forsi assistejtu ukoll għad-diskors tal-Prim Ministru, illum qegħdin ukoll inrebħu xi rigali minn ħin għal ieħor waqt li intom tagħtu donazzjoni. Ġifieri fil-waqt li tkunu tajtu 15 euro, 25 euro, 50 euro, fil-verità tkun qegħdin tidħlu fiċ-ċans li terbħu xi ħaġa wkoll. Qegħdin taraw dak l-air condition illi jista' jkun tagħkom. Jiena naf li ħafna minn dawk li qegħdin isegwuna mhux ser ikunu qegħdin jagħtu donazzjoni biex jirbħu dan l-air conditioner, imma aħna over and above jgħidu l-Ingliżi. Aħna qegħdin inħeġġukom sabiex bħala apprezzament ta' dak li ser tkunu qegħdin tagħmlu xi ħadd minnkom għaliex ma nistgħux nagħtu air conditioner lil kulħadd. Xi ħadd minnkom ser ikun qed jidħol biċ-ċans sabiex jieħu dan l-air conditioner. It-telefonati qegħdin idoqqu. Etienne, hawnhekk xi kultant it-telefonati qed nara li jibqgħu għaddejjin iżda importanti illi nibqgħu nagħtuhom xi jagħmlu, hawnhekk għandna diversi persuni li qegħdin jirċievu id-donazzjonijiet minn għandkom u aħna ta' dan ngħidulkom grazzi. Aktar qabel il-prezentaturi illi kienu hawnhekk u minn hawnhekk insellmulhom bdew juru anka xi ritratti tal-membri parlamentari meta kienu żgħar. Li kun għadna f'kont il-ġiblek wieħed, għara Mhux membri parlamentari. Le tijak, kont il-ġiblek tijak. Għax qed inħares lejn l-iskrin u kollet ngħid imma kemm inbdilt minn meta kont qed nagħmel l-ewwel maratona u fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-leħja ta' wiċċi bjadet. Jiena wet jien imma turajna flimkien inna nafu lil xulxin, inna nagħtu sem f'dawn il-maratoni ġbir ta' fondi u kif ukoll fih dan l-istazzjon għal ħafna u ħafna snin u tinsemmilek ir-ritratti ta' meta kienu żgħar għaliex ġew aġus mar propju fil-toroq tal-belt u beda jagħmel din il-logħba biex jaraw jekk in-nies jarfux lil dawn il-membri parlamentari meta kienu żgħar. Ejja naraw dan il-filmat. Xi se tagħmel ta' minnu?
M'għandix idea ta'. M'għandix idea. M'għandix idea ta'. Le, m'għandix idea tiegħu. Dal-għodu ġejna l-Monti tal-Birgu biex nistaqsu n-nies jekk jarfux il-daw il-membri parlamentari. Ovvjament ma minnilhomx daqshekk faċli aħna xi ritratti li għażilna ritratti li mhux daqshekk baqgħu jixxiebħu. Arawhom. Bonġu, ħa nistaqsik mistoqsija. Tara faldin. Le, ta' minix qed narafa. Nista' nistaqsikom mistoqsija. ħanurikom ritratt. Kollhom il-ġurnata. U żviluppat. Ejja, ma l-ismijiet diżastru jiena. Tidu taraw jekk tarfux il-persona u tgħidu min taħsbu li. Dak tal-Partit Nazzjonalista? Le. Laqqas għal-Frezzant. Dak xi ħadd. Mhux il-Prim Ministru żgħir. Mhux isma' l-awċi daku. Tal-Rajkla? Tan-Nokli. L-Speaker. Galdes is-sena. Saraf li. Galdes kien. Rodrik Galdes. Astrina kuġinu għasraftu. Il-kuġin ġiljan dejjem cowboy. Il-kuġin immas maħajja dak neġi missiru jenda. Rodrik għanna pjaċir bik l-ħaq, tutajt kbar mill-lin. Veru. Good job. Good job. Grazzi l-ġurnata. Malta flimkien. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 51902060. Tista' tibgħat ukoll SMS ta' 6.99 € fuq in-numru 50618900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq il-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-Pledge Line fuq il-numru 21241441. Grazzi tal-li qedtajn lill-Partit Laburista. Ikolli nammetti li jekk raft wieħed minn dawk ir-ritratti ħafna, għax ma kellix idea. Jiena laqas il-ħadd. Għanni samana lil Cyrus, ittina xi kummenti Cyrus. Iva, grazzi Miguel, insellem lil kulħadd, inħeġġeġ il kulħadd biex illum fil-ġurnata ta' jum il-ħaddiem jagħti d-donazzjoni tiegħu lill-Partit Laburista. Ovvjament il-Partit Laburista ġie propjament imwaqqaf sabiex ikollna id-drittijiet tal-ħaddiema li jkunu qegħdin jiġu mħarsa, ġie mwaqqaf sabiex jirrappreżenta lil ħaddiema Maltin u Għawċin. U raħseb illum xieraq wara dik il-kampanja sabiħa li kellna ix-xahar illi għadda, xieraq issa wkoll nibdew nippreparaw għall-elezzjonijiet li jmiss dawk tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsillu Lokali. Allura nħeġġeġ il-kulħadd sabiex jagħti xi ħaġa żgħira lill-Partit Laburista li tant qiegħed joħloq ġid fis-soċjetà tagħna matul dawn il-5 snin il ġejjin ukoll b'dawk l-1000 proposta li għandna illi issa jkunu qegħdin isiru 1000 kisbiet għal pajjiżna. Ekku, fil-fatt, tajjeb illi nkunu qegħdin naraw dawn il-klips u nieħdu pjaċir insegwhom u narawhom, però t-telefonati ma jistgħux jibqgħu. Nifhem illi forsi kulħadd ikun qed interessa ruħu biex ikun jista' jara wkoll il-logħob illi għaddejjin tal-deputati u tal-membri parlamentari tagħna, il-kummenti li qed jingħataw min-nies daqqa xi kantant il-Rodrik Galdes issa ngħidulu la naraw li qed iqabluh ukoll ma' kantant. Però it-telefonati tagħkom huma l-iktar ħaġa importanti għal matul din l-attività tal-lum. U nistgħu forsi nieħdu wkoll ftit kommenti għandna lil Alicia u lil Cressida, tnejn mill-iżgħar ħanejdu hekk, żewġ membri nisa illi għadkom kif ġejtu eletti fil-Parlament. Hekk kif qed tħossukom din l-esperjenza anka meta l-onur tagħkom il-fatt li tagħmlu parti mill-Partit Laburista u mill-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista. Ħanibda bi Cressida. Kienet esperjenza sabiħ ħafna, għada u tibqa. Hija esperjenza li għalija kienet l-ewwel darba, ovvjament bħala kampanja elettorali li ħdimt jiena.
Issa hemm ħidma differenti, il-kontinuità tibqa' ġifieri anke il-kuntatt kontinwu man-nies jibqa' dejjem għaliex dik hija l-politika li jemmen fiha anke l-Partit Laburista, però l-ħidma hija differenti. Jiena bħala membru parlamentari wkoll il-ħidma tiegħi ser tkun iffokata sabiex inwettqu l-viżjoni tal-Partit Laburista u nwettqu wkoll l-1000 proposta li aħna wkoll kellna l-fiduċja mill-poplu fuq dawn l-1000 proposta. U naħseb dan it-twettiq ser iwassal sabiex l-anijiet veri tal-Partit Laburista jiġu realtà dik li jkollna kwalità ta' ħajja aħjar, li jkollna opportunitajiet għal kulħadd u kif ukoll jkollna Malta jisbaħ. Illum qegħdin hawnhekk għal ġbir ta' fondu allura ma nistax jonqos milli nagħmel appell tiegħi wkoll sabiex kulħadd jagħti dik il-naqra li jista' għaliex bin-naqra però mbagħad il-Partit Laburista jkun jista' jagħmel ħafna. Grazzi ħafna. Għaliexa, 1000 proposta illi titfa' iżjed responsabilità fuq il-Partit Laburista fuqek bħala membru parlamentari u bħala segretarju parlamentari wkoll biex dak illi wedna issa inwettquh. Għanabdu jien. Grazzi. Iva, Elejn, 1000 proposta, ħafna xogħol x'namlu wara li anka il-poplu tagħna l-fiduċja sabiex inkomplu immexxu il-pajjiż. Jiena ninsab anka onorata bil-ħidma illi se nkun qiegħda nwettaq bħala segretarju parlamentari fuq is-sajd l-akwakultura u drittijiet tal-annimali illi ġimagħtejn għaddejja b'ħidma sfiqa sabiex inkomplu nimplementaw diversi xogħlijiet li kienu diġà bdew u nibdew anke naħdmu fuq il-proposti il-ġodda li hemm fil-manifest elettorali inħares il-qudiem sabiex inkomplu din il-ħidma tant importanti għal pajjiżna u ninaqat mal-kollega ma' Cressida għandna ħafna xogħol, però hemm ħafna impenn ukoll fuq xogħol tal-amministrazzjoni tal-partit. Kemm huwa importanti illi nagħtu s-sostenn il dan il-partit illum il-ġbir ta' fondi, inkomplu ngħinu dan il-partit sabiex ikompli jissaħħaħ il-ftit tagħkom hija ħafna għal dan il-partit, allura inkompli bl-appell sabiex nibqgħu ngħinu għadha kif ċemplet persuna oħra għatlina tieni darba li qiegħda nċempel. Ejja ħankomplu ngħinu dan il-partit li għandu għal qalbu drittijiet tal-ħaddiema, id-drittijiet ċivili u l-bżonnijiet ta' Malta u għawdex kollha. Grazzi. Grazzi ħafna li xantant kellek ħafna telefonati wkoll għaddejn ġifieri ħanħalluk ukoll tkompli mat-telefon, però naħa l-oħra wkoll hemm il-kollega mal-Ministru Michael Falzon. Rajnikom fil-kompetizzjoni lilkom, jiena smajt li għaliex ta' xejn kompetittiva żejjed, ma nafx jiena. Ejdin inti. Le naħseb li il-komment li qlajt jienu dija għallu kif jista' jkun qiegħed fuq it-television u qiegħed hawn. Għattilhom Nazju Falzoni għajdu li hekk kien jagħmel jien għandi kun jomu għal nqastajja. Kienet esperjenza ħelwa. Tara l-politiku uman bħal kulħadd. Ħafna jaħsbu l-politiku huwa speċjali jew li ma jitħax jew li m'għandux feelings hekk. Għal kontrarju tieħu pjaċir. Anzi tieħu pjaċir iktar toħroġ l-umanità ta' politiku anke blogħba għaliex le. Il-messaġġ tiegħek ukoll, Ministru, anke fis-sfond tal-għajnuniet soċjali illi anke inti bħala Ministru matul dawn is-snin rajnihom dejjem jissaħħu, dejjem jikbru biex iktar nies ikunu mejjuna ħalli bekk ikunu wkoll jistgħu jkomplu tilgħin is-saffi fis-soċjetà. Naħseb li dik hija xi ħaġa li tiddistingwi l-Partit Laburista. L-lum wieħed mill-messaġġi tal-Prim Ministru għadna ġejjin minn Kastilja kien illi isma' dan huwa partit tal-poplu għall-poplu u li jaħdem għall-poplu. U jidher ċar illi dak il-messaġġ anke n-nies hemm barra fehmuh għax is-sostenn politiku qiegħed hemm. Illum nitolbu sostenn naqa' differenti. Illum nitolbu ftit sostenn finanzjarju biex il-ħidma tagħna bħala partit kompli u biex inkunu nistgħu nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Għawġ. Ekku, aħna u bqajna nieħdu t-telefonati tagħkom il-kol kemm intom u naqdet magħna wkoll l-Onorevoli Giulia Farrugia Portelli. Bħalissa qiegħda twieġeb it-telefon imma ngħaddu għall-kumment tagħha wkoll iżjed tard. Sa frattant infakrukom fin-numri tat-telefon tagħna għal 15 euro 5170 2053, għal 25 euro 5180 2036, għal 50 euro 5190 2060, il-BOV app number huwa 79870017, il-pledge line 21241441 u l-SMS 50618900. Tistgħu tiġu wkoll hawnhekk ġewwa il-kwartieri sabiex tagħtu d-donazzjoni u titkellmu magħna.
Wieġbet iżjed Għadhom telefon. għaddejn. Jiena nħu pjaċir meta jagħmlulna kif isser li n-nies qegħdin iċċemplu wkoll u qegħdin ukoll jilqgħu għall-appelli tagħna biex ikunu jistgħu iċemplu u wkoll jgħaddu id-donazzjoni tagħhom. Aħna il-messaġġ tagħna llum huwa l-awguri għal jum il-ħaddim. Il-ħaddim illi ġej minn sfondi differenti tal-ħajja, il-ħaddim tad-dar, tal-id, tal-pinna u oħrajn li qed jagħtu servizz lill poplu Malti u Awċi. U d-diskors tal-Prim Ministru ftit tal-ħin ilu il-Belt Valletta fejn ikkwota statistika li għandha relevanza għall-ġurnata tal-lum. L-inqas rata ta' qatt f'pajjiżna, inqas minn 1000 ruħ jirreġistraw għax-xogħol. U din ma ġiex b'kombinazzjoni. Tkellem ukoll dwar l-inflazzjoni il-Prim Ministru. L-inqas rata ta' inflazzjoni meta tara x'qed jiġri f'pajjiżi oħra u kontlarjament meta kien hemm gvernijiet nazzjonalisti kellna l-ogħla rata tal-inflazzjoni fost pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea, ħadd ieħor dak iż-żmien kellu in-nofs tas-sitwazzjoni li kellna f'pajjiżna. U allura hemmhekk tara l-għaqal tal-Gvern u l-messaġġ b'saħħtu tal-Prim Ministru illi qalilna kif qed naħdmu diġà biex il-budget illi ġej jibda jattwa il-manifest elettorali. Allura jiena l-appell tiegħi lil ħbieb kollha tiegħi personali imma wkoll il-kostitwenti taż-żewġ distretti li jiena ġejja minnhom. Il-5 distrett u s-7 distrett elettorali. Jiena wkoll ġibt donazzjoni ta' xi ħbieb tiegħi illi wkoll issa ġibtom hawnhekk il-partit il-kwartieri u allura jiena nitlob biex kulħadd jagħti ftit milli jista' biex il-Partit Laburista wkoll jibda jħejji għal dak li ġejjin sfidi elettorali importanti f'inqas minn sentejn oħra dawk tal-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew. Il-jum tajb il-kulħadd u nkomplu nagħtu s-sem tagħna biex sal-lejla niġbru somma sabiħa l-Partit Laburista. Grazzi ħafna Ġulja wkoll tal-kumment tiegħek u grazzi wkoll il-membri parlamentari wkoll u deputati li qegħdin ukoll jingħaqdu magħna matul il-ħin biex ukoll ikunu jistgħu iwasslu l-appelli tagħhom u anke għalfejn għandna ngħinu lill-Partit Laburista u għalfejn għandna nkomplu nagħtu il-fiduċja tagħna lill-Partit Laburista biex jibqa' l-ikbar forza politika f'pajjiżna. Però ser imorru għal iżjed lob sabiex naraw ukoll id-deputati tagħna waqt dawn il-lobiet li ħejjejna wkoll għalikom, pero il-telefon jibqa' hemmhekk, aħna ħanibqgħu naqbdu il-telefons u nitkellmu magħkom, ġifieri ibqgħu ċemplu sabiex bekk tkunu tistgħu toffru l-għajnuna tagħkom. Ħansegwu ftit iktar lobbiet mal-membri tagħna. U l-ura, senjuri, għal dik li ħatkun waħda mill-iktar lob kombattuti. Fil-fatt, baqqas irrid naħli ħin, għax irrid norikom minn huma l-kompetituri. Minn li ma naħa nibdew, left jew right? Nibdew minn right, tajjeb. Għanna lil Jonathan hawnhekk u għanna lil Chris il-Wefi, ġifieri tistgħu tistennew ċertu arti kbira ġejja. U mbagħad għandna lil Owen li qed inżammu l-arti. Għandek vantaġġ. Sibtek għax artist. Kif int fit-tinġi? Ma tantx. Isma' għandi l-Ministru. Ministru, inti tista' jekk trid iktar. Nispira hu nħares lejk. Le, iktar qed tippinġi diżastru, ħares fuq xi Mela, ħankunu qed intukom 8 kelmiet fl-istess ħin, min jaqtaħħa l-ewwel ngħaddu għall-kelma li jmiss. Tajjeb, bdejna, lesti ħaniġi ħdejk? Sewa. Mela. Chris moħħok hemm, l-ewwel ħaġa li ħankunu qed impinġu. Tlaqna. Turreħ lisa, turreħ il-kelma. Hekk il-logħba. Bdejna. Tlaqna. Mela. ħanaraw għax fil-verżjoni ta' qabel, sinjuri, kena Siġra? L-arti astratta, missa isna Fedection u da. Dan, xinu jgħamel? Xinu jgħamel? Et nifem. All right. Xe tipinġi, Jonathan, għaxħar nitkelmu fuq. Le, ma nafx.
Gramophone xinu dak? Mela, daw, Owen, daw xinuma, mela, daw huma. Mortali. Allura xinuma? Allura, Nar. Xet jamlu et. Malta. Ejja, Chris. Jixelu. Il-mortali kunu f'meta fej, fis-sema. Minn għawara. Ejja, ejni naqra bit-pinġi. Najtu. Najtu, da xinu, da xinu. Tajjeb, ħafna jek. Xa tipinġi ġuletin? Bandiera. Bandiera? Xħoss jgħamil? Allura. Dak xinu dak? Horn. Horn, aha. Issa il-horn, il-bandiera u l-mortali fejn ikunu? Fejn ikunu? Maltin. Il-briju. Imma l-briju huwa forma ta' Ejja. ta' Penalty. Goal. Morru għalli jmiss. Goal. meta jkun hemm goal x'namlu Niċċelebra. Ħares daqxiek, mela, tlaqna. Ħajjaraw ukoll. Tlaqna. Mela. Signor, infakkarkom illi minħabba illi Mela, hawnhekk. il-Partit Laburista Favur l-Ambjent qed nippruvaw niffittjaw kollox f'karta waħda. Għal-minu. Mela, ħannaraw kif mexxin. Chris, dur naqri. Temidu Mela, Alright, raġel. Mela, dak xinu? Meduza di. Raġel. Xini ma nafux. Dak xinu? Pallu xinu, le. ħaġa marbuta mal-politika. Dak xin bit-tifel. Allura dak xinu? Mal-politika wkoll. Id-dar? Le. Il-familja? Le. Dak ma Tifel, Will. Tifel jidru. Allura Familja, raba. Child care b'xejn. Child care b'xejn, tajjeb. Mela. Għara kif għamilla da? Tħanna film u sali. Għanda xtaqsam ma dak li wettaqna. Tlaqna. Mela. Ejja. Bandira Maltija, Malta. Flimkien. Li Malta. Parlament. Kafej. Parlament ta' fej, tarfu wara ta' fej. Parlament ta' Malta. Parlament ta' Malta. Parlament ta' Malta. Qabilkom. All right. Ejja. Importanti di ma Chris, dik ma taqtax di, ma nafx. Karozza. Dawra. Le xini? Trakka. Prosit. Trakka, sorry. Tal-karozzi. Trakka tal-karozzi, tajba. Karozza, di. Ejja. Di ħadra, Kollox jeti għajt għandulfa, ma nafx. Kif għanamlu Dak qed jedomlu. Le. Nabdu jgħidonu ħażin. Tlaqna. Majna s-għanna xalilom. Siġra. Ambjent. Dak xinu? Triq. Le, mux triq. Xmara, xinu? Le, ta' Malta. Malta ma' nix majjar. Wit. Il-siġra. Wit il... Dan, jina Wit Znubera. Ġilu dak Toro fil-verżjoni ta' qabel, ja. Siġar. Wit il... Xajdulu dik... Wit il... Ambjent isbaħ Wit il-Latini, wit il... Frotta, xaxiexa. Xinu da? Wit fulija. Binġilu l-fakil. Isma, ekmilom. Le, Folija mi fejġa bada. Bizzejtun. Ma għana jlek Għalilom. ma nix nindaħal, ma differenza fil-wit, ta' il-wit ta' Kienet wit blandu. Rġajna. Mela, dar, tri, bandira. Xkantija. Mela. Ejja, ħares leja. Ġejda. Faj, dikxin. Ejja, minn tixtar. Torċa. Torċa. Il-security għal Kwartieri. Ejja, tlaqna. Ejja. Issa zomma di, issa diġi bżonna. Maħħa kem, għax kollox il-linkjat. Insomma, u t-fulija ma nafx kellu xie. Ma dik għalilom biex għatawa. Għalilom bil-fors. Għavoli għal-fullu kien impinġu. Għalġajna għamilna tentattiv biex impinġu l-ewel kelma li kenna, jawnek. Mela, dik xinu? Ejja. Mela. Malta. Dak fejn? Kastilja. Kastilja l-gvern. Prim-Ministru. Prim-Ministru! Le, mux Prim-Ministru. Robert Abel. Ejja, prosit. Laħal wieħed. Ejja. Ejja. Mela. Malta.
Il-ħuta. Malta. Minni jow, wejtu. Maġinna badna millu. Gura. Marsa xlok. Għati penġi ma' Sawt. Għati sfeta għal. Allura. Kottonera. U dik il-kottonera. Xina dejt il-dor. Għada kim jistajku għata kottonera. Xina għatlu marsa Marsa xlok. Tisma, huwa ċar il-tim tijaj faqa. Jena għalija. Għalija, kien Il-fulu tinduna Mela, aħna Tolbu l-ġurija tinvestiga. naraw replays. Mela, nisperu li tuħdu pjaċir, da' skemmet tuħdu pjaċir għanarmu daw il-lob. Għadu pjaċir daw. Naraw kun fil-loba li jmiss. Malta flimkien. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 51902060. Tista' tibgħat ukoll SMS ta' 6.99 fuq il-numru 50618900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq il-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-Pledge Line fuq il-numru 21241441. Grazzi tal-li qed lill-Partit Laburista. Grazzi bħal dejjem hemmhekk lil Dan u San li qed waslunna dawn il-lob mal-membri parlamentari. Ħbib infakrukom illi illum kull min qed jagħti donazzjoni lil Partit Laburista qed jidħol fiċ-ċans illi minn ħin għal ħin jerbaħ ukoll xi rigal. Rigal sbieħ, rigali kbar u sbieħ fil-fatt nistgħu ngħidu illi fil-ħin li ġej issa minn hawn ftit ieħor ser inkunu qegħdin intellaw u nrebħu dak l-air condition fil-fatt qegħdin taraw illi min ikun qed jirċievi id-donazzjoni tagħkom permezz tat-telefon kif qed jorina tant tajjeb id-direttur viżiv tagħna qegħdin noħdulkom contact number, ġifri numru fejn nikkuntattjawkom, isem u kunjom tajjeb, il-karta tal-identità u minn fejn qed iċċempel. Importanti ħafna li tatina dawn in-numri b'mod ċar, għaliex fil-fatt dejja il-kap eżekuttiv Randolph De Battista l net insellem-lek għal darba oħra minn ħaġa l-oħra. Insellem-lek u grazzi tal-ħidma tiegħek kif nirringrazzja l-volontira kollha illi qegħdin magħna. Ġurnata importanti u żvera, ġurnata impenjattiva. Għadna ġejjin mill-Belt fejn il-Prim Ministru ovvjament indirizza iċ-ċelebrazzjoni ta' jum il-ħaddiem, issa nkomplu għaw u sa' 11 ta' bil-lejl, qed inħeġġu lin-nies biex jiġu hawnhekk u jagħtu donazzjoni hawnhekk kif ukoll jiltaqgħu magħna mal-amministrazzjoni, mad-deputati kif ukoll mal-familja Abela. Fil-fatt qed ninnota l-sala hawnhekk taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista issa qed terġa' tiżdied anke bil-pubbliku ġenerali, ħafna minnhom ikunu għadhom anke ġejjin minn Pjazza Kastilja u aħna ta' dan nirringrazzjawkom kif qal tant tajb il-kap eżekuttiv tistgħu tiġu hawnhekk u tagħtu d-donazzjoni b'mod diretta parti li tiltaqgħu wkoll ma' l-amministrazzjoni tal-partit mal-membri parlamentari u ma' ħafna persuni oħra nieħdu pjaċir illi seguna. Kont qed ngħid Randolph illi meta ċemplu il-kollegi sħabna hawnhekk warajna qegħdin joħdulkom kuntatt, jiġifieri numru tat-telefon jew inkella tal-mobile fejn jekk ovvjament jitla in-numru tagħkom aħna nkunu nistgħu nċemplulkom. U importanti li dak in-numru
taddunna b'mod ċara li fil-fatt ġratinna situazzjoni partikolari. Fil-fatt għalhekk inżiltaw għaliex min kienet isegwina minn dalodu l-ewwel tellajna l-isem ta' Vincent Cilia. U meta ċempilna kien hemm in-numru ħażin, issa rnexxielna għaliex insertaw ukoll li Vincent Cilia huwa membru tas-Serat. Irnexxielna nitrekjaw id-dettalji tiegħu, għamilna kuntatt miegħu, juri wkoll kemm importanti li wieħed ikun tas-Serat tal-partit, irid nagħmel spunt. L-importanti li wieħed jidħol membru tal-Partit Laburista, imma l-arnexxielna nsibuh u ġi imtella bħala n-numru il-rebbieħ jagħmel sens illi inċemplulu ħalli ikun jista' jidħol biċ-ċans li jirbaħ il-premju tiegħu wkoll. U hekk turi anke it-trasparenza li qed nimxu biha, ġifier forsi d-direttur jista' jinkwadra naqra hawnhekk. Kull min qed iċempel, meta ċemplu qed jgħidulkom hello f'isem il-Partit Laburista, qegħdin jieħdu kuntatt, ġifier contact number, isem, ID card u location. Issa, inserta li tela dan l-isem, ġifri meta ċempel Vincent Cilia ħadulu ismu u kunjomu, imma min kiteb in-numru, wieħed minnhom kien ħażin. Inserta li dan Vincent Cilia huwa tas-Serat, allura inserta li l-partit kellu anka id-dettalji tiegħu u allura biex inkunu fer ser inċemplu tajjeb u ser nistaqsuh mistoqsija sempliċi. Nispera li Vincent Cilia tisegwina, il-probabilità hija illi Vincent Cilia qed isegwi din it-trasmissjoni għax aktar qabel kienet isegwi u ta' donazzjoni mela ħadd ċemplulu, irid nagħtik in-number u xek. Mela dan fidejk. Ħanieħdu hawn. All right. Mela hekk ħalli nkunu fair ukoll ma' Vincent Cilia illi ċempel aktar qabel. Hello, Vince. Hello. Hello, Vincent Cilia. Iva. Vincent Cilia wejna kwelina mill-Partit Laburista u ħdejja u l-kap eżekuttiv Randolph De Battista. Kif inti l-ewwel net? Ok, ġiġin tajjeb ukoll. Vincent, inti aktar qabel tajt donazzjoni lill-Partit Laburista. Naqblu? Iva, vera. Tajjeb, mela, jien ser nistaqsik mistoqsija sempliċi u xek Randolph. Il-mistoqsija hija sempliċi ħafna, trid tweġibna, ovvjament, b'mod pożittiv, b'mod tajjeb, jekk tweġibna tajjeb jinser nagħtik rigal verament sabiħ. Mela, il-mistoqsija fejn jinsab iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista? Fil-Ħamrun. Il-Ħamrun, proset, nagħtu applaws lil Vincent. U hekk biex inkunu fer, Randolph, għalek aktar qabel tela dan l-isem ta' Vincent Cilia, pero kena numru ħażin, ek ċempilnilu wkoll biex inkunu fer. Vincent, inti erbaħt dan l-air condition illi qegħdin noruk anka fuq it-televiżjoni grazzi għal Kenkar, tajjeb? Ok, thank you very much, thank you. Grazzi inti, jessa ovvjament aħna għandna n-numru tiegħek u naturalment nagħmlu kuntatt miegħek fil-ħin li ġej biex naraw kif wieħed jista' jġib il-premju wkoll. Proset. Grazzi ħafna. Grazzi. U hekk. Nirringrazzjawk aħna li tajt anka donazzjoni lill-Partit Laburista. Randolph, hekk rebbaħna lil Vincent illi kellna numru ħażin aktar qabel u hekk konna fer ukoll ma' dan is-sinjur illi aktar qabel anka en lill-Partit Laburista. Aktar rigali ser ikunu qegħdin jitilgħu aktar tard, u xek? Iva, aktar tard ukoll jiena qatt magħna l-Prim-Ministru flimkien mal-Sinjura Abela, jiena laqjataw issa nagħmel appell ġenwin mill-qalb biex tkunu magħna u tagħtu donazzjoni lil Partit Laburista. Donazzjoni lil Partit Laburista hija importanti għaliex irridu nassiguraw illi inżommu l-istandard illi lħaqna u nassiguraw illi l-Partit Laburista tibqa' l-ikbar forza politika biex nibdew il-preparamenti għal kampanji elettorali illi għandna qudiemna fix-xhur u snin illi ġejjin li rridu nibdew bil-ħidma tagħna.
Aktar qabel jiena qed li bħal ta' żmien sentejn inkunu f'kampanja elettorali oħra tal-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali madwar il-pajjiż kollu ħbieb. Jiġifieri l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali fl-2024 ikunu madwar il-pajjiż kollu u ovvjament l-elezzjonijiet importanti tal-Parlament Ewropew. Kif qal tant tajjeb il-kap eżekuttiv Randolph De Battista, il-Partit Laburista issa laħaq ċertu standards anke l-mod ta' kif iwassal il-messaġġ tiegħu għal daqstant illum huwa importanti illi inkomplu nejnu l-Partit Laburista. Randolph, grazzi tax-xogħol tal-ħidma tiegħek illi tkun għaddejja b'mod kontinwu. Sa dan it-tant fil-waqt li nsellem ir-Randolph, sa dan it-tant hawnhekk it-telefons kontinwament ikunu qegħdin iċemplu kif qedtilkom. Kull persuna li hawn jirċievi it-telefon għandu din il-karta qudiemu fejn qegħdin jieħdu l-isem, il-kunjom, kif ukoll l-ID card number tajjeb u l-post ta' minn fejn qegħdin iċċemplunna. Importanti ħafna illi tkunu ċari tajjeb meta tagħtu in-numru tal-mobile jew nkella in-numru tat-telefon tagħkom. Importanti ħalli ma jiġrinniex bħalma ġranna fil-każ ta' Vincent Cilja, inkun onest magħkom inserta li Vincent kien tesserat tal-partit u allura fis-sistemi tagħna kellna in-numru ta' dan il-persuna, però importanti ħafna li meta iċċemplu u jirrispondukom fil-waqt li nirringrazzjawkom tad-donazzjoni tagħkom fisem il-Partit Laburista aħna nkunu qegħdin noħdulkom in-numru tat-telefon jew inkella tal-mobile. Ġifieri ma jimpurtax billi tieħdu ftit ħin żejda biex anke ftit ħin żejda biex anke nikdbu in-numru tat-telefon ħalli jekk ovvjament jitla' in-number tagħkom tkunu tistgħu anke twieġbu mistoqsija sempliċi u terbħu rigal ukoll illum grazzi għal diversi sponsors u grazzi għal Partit Laburista. Ovvjament il-kampanja Malta flimkien tibqa' wkoll kampanja f'qalbna u sa ftit tal-ġimgħa ilu il-Partit Laburista tul il-kampanja elettorali kienet iżur diversi lokalitajiet. Għaliex dan il-partit dejjem jibqa' qrib in-nies. Ejjew nġeddu ftit memorji minn dak li għaddejna ftit tal-jiem, ftit tal-ġimgħa ilu. Malta flimkien. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 51902060. Tista' tibgħat ukoll SMS ta' 6.99 € fuq in-numru 50618900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq in-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-Pledge Line fuq in-numru 21241441. Grazzi tal-li qed lill-Partit Laburista.
Nilqawkom lura għal maratona ġbir ta' fondi u nilqawkom lura wkoll għal din il-parti, l-iktar parti importanti ta' din il-maratona fejn qegħdin niltaqgħu ma' iżjed membri parlamentari hawnhekk magħna ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex jilqgħu għat-telefonati tagħkom. Però nħeġġukom ukoll forsi intom dawk kollha illi mortu wkoll għal mass meeting mal-mass rally li kien hemm ġewwa l-Belt Valletta biex tibqgħu wkoll ġejjin hawnhekk ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u atmosfera sabiħa Mikel u iktar nies qed jinaqdu magħna tfal żgħażagħ anzjani u hija xi ħaġa sabiħa wkoll illi nerġgħu narawkom hawnhekk f'din id-dar naturali tagħna lkoll u x'hekk Miguel. Imtliet is-sala infatti illi mill-Masrelli naħseb illi kulħadd baqa' ġejja hawnhekk. Importanti wkoll illi tgħidulna minn fejn din iċ-ċemplu kif qalu qabli wejn illi tgħidulna d-dettalji tagħkom ħabba l-kompetizzjonijiet illi għandna. Magħna wkoll għandna xi parteċipanti tal-programm li iżda bħalissa qegħdin jilqgħu it-telefonati li huwa sinjal tajjeb u x'hekk. Forsi anka jgħidulna Miguel ftit minn fejn qegħdin iċemplu n-nies, ħalli nieħdu fil ukoll dwar minn qiegħed iċempel ukoll mill-lokalitajiet qegħdin iċemplu. Ma nafx, forsi tgħidilna ftit ukoll l-appelli tiegħek, però wkoll tgħidilna ftit minn fejn kellek l-iktar telefonati anka fil-lista ta' dawk kollha li qegħdin jipparteċipaw ukoll fil-kompetizzjoni illi għandna. Ħanxellek ftit il-mikrofon. Ħaġa nagħmel appell biex in-nies tagħti minn dawk il-ftit li tistgħu hekk li jkollna futur aħjar. Barra minn hekk qegħdin kważi mill-irħula kollha Marsa Skala, Ħażebbuġ, Rabat, Florjana, Ħaltalxin. Qegħdin iċemplu? Qegħdin iċemplu. Mill-lokalitajiet kollha. Ma nafx hekk forsi għandkom xi wkoll minn Raħal Ġdid u mill-Furjana naħseb li tajjeb li nsellmulhom ukoll Miguel Raħal Ġdid għadhom kif ġew champions il-Hibs tal-futbol. Ġifieri nħeġġu wkoll il-Pawlisti kollha biex anke jekk ma janaqdux magħna hawnhekk però xorta waħda jibqgħu iċemplu. U anke l-Furjaniżi tal-festa ta' San Publio x'hekk li għandhom il-festa. Meta qabel imorru għall-festa jiċemplu. U l-Ġuseppini tar-Rabat ukoll għax il-ħbib jieħdu għalihom. Iva, għalli ma ninsew l-ħadd. Kolla wara 3 snin għaddin jaħdmu ħafna, kull festa kull raħal u għasabiħ li nerġaw ninaqdu, nerġaw nieħdu gost flimkien mhux biss fil-festi imma anka bħal dalodu il-Masrelli tal-Partit Laburista. Dan kollu nieħdu gost li nossoċjalizzaw u niltaqgħu flimkien wara da żmien kollu x'hekk. Ekku, forsi nieħdu ftit iżjed ukoll kummenti għandna l-Ministru Owen Bonnici hawnhekk kif inti Ministru l-ewwel ħaġa u forsi anke tgħidilna ftit il-kummenti tiegħek sabiex iktar nies ikomplu iċemplu qed insemmu l-festi inti wkoll Ministru tal-Kultura ġifieri min jaf kemm tapprezza wkoll il-fatt li qegħdin nerġgħu naqbdu din it-triq tan-normalità wara dawn is-snin kollha. L-ewwel qed irid ngħid li n-nies għamlu sentiment, espressjoni ta' sodisfazzjon, ta' gost, li fl-aħħar nistgħu nerġgħu nibdew ngħixu. Li fl-aħħar nistgħu nibdew ninteraġixxu bħala soċjetà, bħala poplu Malti Wawċi u jekk naraw kif marru l-affarijiet meta kellna l-ġimgħa mqazza, meta kellna l-festivals. Rajna mużika, mbagħad rajna il-festival tan-nar illi ġew organizzati mill-Festivals Malta u l-MTA. U diversi attività oħrajn, sejna naraw illi n-nies qed joħorġu qegħdin jarġgħu morru lura n-normalità. U din hija xi ħaġa li timlina b'pożittività. Però tfakkarna wkoll kif fl-eqqel tal-Maltemp kellna gvern laburista mexxi mill-Prim Ministru Robert Abela li ħadd deċiżjonijiet biex isalva mhux biss il-ħajjiet imma anke il-postijiet tax-xogħol. U llum x'għandna, llum qed nimmarkaw l-ewwel ta' Mejju, għandna ċ-ċifri qudiemna wara pandemija bħal dik, għandna l-ammont ta' nies ma jaħdmux li niżel taħt l-1000 l-ewwel darba fl-istorja. U għandna l-ikbar ammont ta' nies li qatt kienu jaħdmu fuq din il-gżira. U allura aħna verament kburin b'dan is-suċċess li qed iwettqu flimkien. Ministru, forsi wkoll nieħdu iżjed kummenti tal-daw kollha li qegħdin jinaqdu magħna hawnhekk, forsi Miguel tieħu ftit ukoll min-naħa tiegħek kull darba li tkellimhom. Kulħadd okkupat bit-telefon. U nħeġġuhom ukoll li jiġu hawnhekk. Jiġu hawnhekk biex jagħtu d-donazzjoni u jitkellmu daqsxejn magħna wkoll. Nieħdu ħafna gost. Ekku, forsi nieħdu ftit kummenti wkoll mingħand Nikita Żammi tal-Amango bħalissa qed narak daqsxejn kwieta ħantelfek ftit. Forsi tgħidilna wkoll ftit minn fejn din iċemplu n-nies u l-appelli tiegħek ukoll għaliex naħseb li l-Partit Laburista għar-riformi huwa il-mutur ewlieni f'dan il-pajjiż biex naraw iktar dejjem mixin il-qudiem bħala pajjiż u anke fil-riforma tan-nisa pereżempju rajna l-Partit Laburista li kien qiegħed pionir.
Ekku, Elaine, l-għunet ningrazzja l-Kulmeti ċempel, bħalissa kena ħafna minn zurriq, bħalissa kella xiet li dawra xurxin, minn selmulom, minn hawnhekk. Ovvjament kif tajta japinti dejjem kien il-Partit Laburista li kien minn ta' qudiem biex jagħmel ir-riformi, konna katalisti tal-bidla f'diversi oqsma, u kif qed naranka wara għandna partiċipanti tal-programm LEAD illi hija s-sitt sena konsekuttiva, s-sitt grupp konsekuttiv illi qed nagħmlu flimkien mal-Ministru Mirjam Dalli, nisa Laburisti u l-Partit Laburista. U ovvjament rajna wkoll l-ewwel darba l-mekkaniżmu fl-aħħar ġimgħat jiġi fis-seħħ fejn rajna iktar fl-aħħar hemm naqa' rappreżentanza sura ta' nisa fil-Parlament Malti. Xtaqt inawgura jum il-ħaddim tajjeb il-Maltin u l-Awċin kollha żgur li qatt qabel daqs id-darba li jum il-ħaddim ma jfisser daqs kemm ifisser illum għalfejn għaliex wara sentej ta' ħidma li rajna l-Gvern Laburista fi żmien il-Covid kemm kien viċin il-ħaddiema, kemm kien viċin in-nies ta' fuq ix-xogħol, kemm żammejna nies f'impjieg u allura dik hija verament ċelebrazzjoni għaliex nafu li fejn tħabbat qalbna tħabbat mal-ħaddim u tħabbat ma' min ikun vulnerabbli u tibati u dejjem konna hemmhekk għalih u żgur li l-passat huwa merda fuq tal-futur u ħanibqgħu hekk anke fi żmien li ġej. Naddu għal kommenti ieħor ta' l-Onorevoli issa. Tista' titkellem minn hemmhekk. Kemm nixellek? Mela, nixellu ħek Mela, propju llum fil-ġurnata ta' l-ewwel ta' Mejju jum il-ħaddiem. U fil-fatt aħna għandna kif ġejjin minn Pjazza Kastilja u f'Pjazza Kastilja l-Prim Ministru stess qalna l-ekonomija hija l-iktar ħaġa, waħda mill-iktar affarijiet importanti fil-pajjiż u fil-fatt jiena ċennajt ukoll għal ċerti affarijiet, jiġifieri l-ekonomija importanti ħafna hija b'saħħitha, però l-ekonomija jagħmel għall-ħaddiem, importanti ħafna li jkollna l-ħaddiem b'saħħtu. U propju llum fil-ġurnata tiegħu il-ħaddiem huwa importanti li jieħu l-ġurnata tiegħu ta' mistrieħ, il-mistrieħ li huwa tant importanti li ħafna nies ma jirrealizzawx kemm huwa importanti ħafna biex sabiex il-ħaddiem ikollu anke l-mistrieħ tiegħu mentalment sabiex ikun ukoll b'saħħtu anke speċjalment wara weekend ikun b'saħħtu għal ġimgħa oħra ta' xogħol. Aħna dejjem nippromovu x-xogħol u dejjem ngħidu kemm huwa importanti x-xogħol, però x-xogħol ma jsirx waħdu, x-xogħol isir mingħand il-ħaddiem, importanti li jkollok ħaddiem b'saħħtu minn kull lat, b'saħħtu fiżikament, b'saħħtu mentalment u b'saħħtu psikoloġikament. U naħseb li l-Partit Laburista permezz ta' dawn il-miżuri kollha li qed jagħmel tal-għajnuniet kollha li ta' anke waqt din il-pandemija tal-Covid u wkoll ma' drittijiet kollha li qegħdin jingħataw lil ħaddiema u għad jridu jingħataw iktar lil ħaddiema b'dan l-impenn naħseb li huwa l-partit li qed jgħin verament lil ħaddiema kollha Awċin u Maltin kollha kemm huma. U naħseb li llum bix-xieraq li ngħinu l-Partit Laburista ntuħ daqsxejn lura minn dak kollu li jagħtina ħalli aħna fl-aħħar mill-aħħar kulħadd jgħin lil xulxin u naħdmu id fit kollha flimkien. Ekku, grazzi ħafna Melkem ukoll tal-kummenti tiegħek u kemm huwa xi ħaġa sabiħa wkoll li niftakru l-importanza wkoll tal-ħaddiem f'dan il-jum tant importanti għal qalb il-Partit Laburista, però minkejja li l-elezzjoni ġenerali ġiet u marret, però l-memorji jibqgħu sbieħ wisq b'mod partikolari fil-kunċert illi il-Partit Laburista tella matul il-kampanja tiegħu fl-aħħar ftit jiem tal-kampanja għall-elezzjoni ġenerali u fil-fatt se nkunu qegħdin nerġgħu ngħixu ftit il-mumenti illi għexna waqt dan il-kunċert Together in Concert. Ħansegwu ftit dan il-parti, siltiet minn dan il-kunċert ħallibek nkunu nistgħu nerġgħu ngħixu ftit il-momenti mill-isbaħ.
Malta flimkien. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 51902060. Tista' tibgħat ukoll SMS ta' 6.99 € fuq in-numru 50618900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq il-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-Pledge Line fuq il-numru 21241441. Grazzi tal-li qed lill-Partit Laburista. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place could be much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no head of sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. And the dream well to see that we feel the trouble face. And the world wants to lead it, shine together rays. Then why do we keep spreading light when the circles of fire so? Don't explain to see, the sweat is heavenly. Because love will fly so high, let our spirits never die. In my heart, I feel you are all my brothers. Create a world with no fear. Together we'll cry happy tears. See the nation that there's wars into plowshares. We could really get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better
X'memorji sbieħ hemmhekk together in concert li gawdejna fl-aħħar jiem tal-kampanja elettorali hemmhekk segwejna dik l-atmosfera verament sabiħa. Ħbieb nixtiequkom illi tkomplu tgħinu lill-Partit Laburista, il-partit li dejjem emmen fik. U allura llum qegħdin nistidnuk biex inti trot dik xi ħaġa lura hawnhekk qed jen it-telefon mhux jieqaf. Grazzi minn qalbna illi kontinwament qegħdin iċċemplu. Infakrukom infakruhom illi qegħdin nitolbukom kuntatt, jiġifieri contact number, isem u kunjom, il-karta tal-identità, kif ukoll il-location, jiġifieri il-post minn fejn qegħdin iċċemplu. Għalfejn qegħdin nagħmlu dan għaliex dal-waqt ser inkunu qegħdin intellaw rigal ieħor. U allura naf kif qal tant tajjeb Etienne aktar qabel li intom m'intomx iċċemplu biex tirbħu r-rigal, iżda llum fjum il-ħaddiem il-Partit Laburista jixtieq jgħidlek grazzi ukoll permezz ta' rigal u allura aktar tard inkunu qegħdin inqasqsu kif tgħid inqasqsu id-dettalji illi qegħdin jidħlu meta ċċemplu għalhekk qegħdin taraw il-kollegi hawnhekk jitkellmu u jitolbukom id-dettalji ħalli jekk jitla n-number tagħkom inkunu nistaw inċemplulkom untukom rigal sabiħ. Mela ħanieħdu il-kommenti u kol ta' dawk li huma prezenti hawnhekk, forsi nibdew minn naħa tiegħek Etienne. Ekku jiena waqt li nħeġġitkom sabiex tibqgħu iċċemplu ser nieħdu l-ewwel kumment u appell minn Dr. Alfred Sant, il-membru parlamentari Ewropew, sabiex jagħmel il-messaġġ tiegħu lil dawk kollha li qegħdin isegwuna sa dan it-tant imma sa kemm Dr. Alfred Sant ikun qiegħed jieħu din it-telefonata, aħna nħeġġukom sabiex taqbdu s-set tat-telefon għax dan huwa iċ-ċans illi bħalissa tkunu tistgħu tkellmu lil dawn il-membri parlamentari illi hawn preżenti magħna jekk iċċemplu fuq dawk in-numri li qegħdin taraw fuq l-iskreens tagħkom 5170 2053 għal donazzjoni ta' 15 euro, 5180 2036 għal donazzjoni ta' 25 euro, inkella għal donazzjoni l-aktar waħda vantaġġjuża li tista' tgħaddi permezz ta' telefonata, tistgħu tagħmlu dan billi ċemplu fuq 5190 2060. Etienne, sakemm Dr. Sant ikun ukoll kondu insomma available li anka neħdulu liberu neħdu l-kommenti tiegħu. Hawnhekk Dr. Owen Bonnici jidher li kważi meli għall-karta fil-każ għandek oħra dot tajjeb. Mill-Fgura, minn Ħall-Qormi, mill-Imdina, mir-Rabat, mill-Mosta, San Ġiljan, Burmarrat, miż-Żejtun, mir-Raħa Ġdid, mill-Marsa u ħafna postijiet li qegħdin minn Marsa Skala, minn ħafna u ħafna lokalitajiet li qegħdin iċemplu u jagħtu d-donazzjoni. Mela. Ħanieħdu l-kumment ta' Dr. Alfred Sant u l-appell tiegħu għal dawk li qegħdin isegwuna. Biddera, meta kelli nitkellem kont qiegħed fuq it-telefon ma xi ħadd ieħor veru. Mela, naħseb li huwa importanti li il-Partit Laburista jiffunzjona bħala partit u jaħdem ukoll separatament mill-gvern. Ovvjament id fit mal-gvern ma separatament. U biex jagħmel dan irid ikollu r-riżorsi tiegħu u r-riżorsi tiegħu jridu jiġu mill-ħafna bil-ftit tagħhom. U dan li qed nagħmlu hawnhekk illum naħseb li qegħdin nuru li se nibqgħu għaddejjin b'konsistenza il-ftit mingħand il-ħafna biex il-Partit Laburista jibqa' jiffunzjona b'saħħa fl-interess tal-ħaddiema Maltin u Għawċin, tal-pensjonanti, tas-self-employed iż-żgħar, fuq kollox tal-Maltin u Għawċin kollha. Nħeġġukom li tagħtu l-kontribuzzjoni tagħkom. Grazzi ħafna. Mela, hawnhekk jiena ħdejja għandi lil William Lewis li wkoll segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista. William, għadna ħud telefonata importanti u tinsiex toħdi l-dettalji qed nara ta' William hawnhekk qed nara li qegħdin iċemplu minn Ħall-Qormi, miż-Żejtun, minn Ħażabbar, minn San Pawl il-Baħar, mill-Mosta wkoll għandna telefonata minn Bormla, minn Siġġiewi, nirringrazzjawhom. William, kont qed ngħid għadna kif anke ġeddidna l-memorja
memorji ta' Together in Concert l-akbar attività li jagħmel il-Partit Laburista u l-akbar attività li qatt tagħmel partit politiku. Però mhux biss. Il-Partit Laburista tul il-kampanja elettorali biex anke jwassal il-messaġġ tiegħu lill-poplu Malti u Awċi dar diversi lokalitajiet u kif konna din ngħidu anke mal-kap eżekuttiv tit tal-ħin ilu konna din ngħidu wkoll illi illum il-ġurnata tal-Partit Laburista olla l-standards tiegħu għal daqstant kemm huwa importanti illi illum nagħtu id-donazzjoni. U Bonnici jirrispondi l-telefonata ħalli jagħtina l-kummenti tiegħu William. Infatti, Wayne, kif tajta inti, il-poplu Malti rax kampanja konna kapaċi namlu u kif wasalna l-messaġġ moċċar u kif dorna mill-lokalità l-oħra. Il-pandemija ovvjament mamlet-innix faċli biex stajna norganizzaw b'mod differenti u biex il-messaġġ wasal b'mod differenti u għal daqstant anka kellna nidħlu fi spejjeż żejda biex l-organizzazzjoni seta' sar b'mod differenti imma l-importanti li l-messaġġ wasal. Imma ovvjament biex setaw jasal dak il-messaġġ kellna nidħlu fiktar spejjeż u għal daqstant inħeġġeġ il dawk kollha li tisegwuna biex ikomplu jagħtu d-donazzjoni tagħhom u jgħinu l-Partit Laburista biex inkomplu nwaslu daw it-tip ta' attivitajiet. Apparti minn hekk ma tajjeb illi nfakru illi daqsente oħra nkunu f'kampanji elettorali oħra. Ġifieri għandna kampanji elettorali li ħajkonna l-Kunsilli Lokali ta' Malta kollha kif ukoll l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Ġifieri di tkun kampanja oħra kbira li l-Partit Laburista ħajkollu qudiemu u dan forsi tajdu li sentej fadal ħafna imma aħna biex nibdew norganizzaw u l-ispejjeż relatati magħhom ikunu bdew minn ħafna qabel. Għamilt referenza għal dak li anka ġara u seħ anka fil-kampanja elettorali, naħseb fuq kulħadd kien jgħidlek x'livell ta' attivitajiet organizza il-partit anka t-tinet u l-mod ta' kif l-attivitajiet politiċi taħt it-tinet u anka l-attivitajiet kollha madwar il-lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. Ovvjament fil-waqt li nirringrazzjaw lil ħafna volontiera għax l-aħħar ma jkunu huma u vera, però mbagħad hemm xogħol ieħor li ovvjament irid jitħallas biex il-messaġġ tal-Partit Laburista ikompli jitwassal. Le, ekku, bla dubju li minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja l-volontiera kollha tal-partit, ġifieri aħna għandna numru kbir ta' volontiera li jkunu qed jgħinuna, ġifieri t-tim tal-Armar taħt it-tmexxija ta' Manuel Rocco, is-security tal-partit, ġifieri għandna diversi volontiera anka fil-komitati, ġifieri l-call center. Kulħadd jagħti il-parti tiegħu. Ovvjament alla ħares ikonna nħallsu għal dak kollu li nagħmlu għax ġifieri żgur li il-fondi ma jservunix. Imma mbagħad ovvjament ikun hemm ċertu xogħol li ma jistax isir mill-volontiera, ġifieri anka ċertu materjali u kif kont qed issemmi tajjeb inti anka il-kunċert li organizzajna ta' livell għoli ħafna, ġifieri dan ovvjament li bistajna minni ridna li nidħlu f'ċertu spejjeż għax kien ta' livell nista' ngħid kważi internazzjonali. U ovvjament din darba peress li anka l-kampanja elettorali anka kienet qed issir f'pandemija, ġifieri f'ċirkostanzi differenti, il-Partit Laburista rrid joħloq attivitajiet mod differenti minn kampanji elettorali u minn elezzjonijiet ovvjament preċedenti. U dak ovvjament hija ta' sfida xi kultant tidħol fi spejjeż oħra għaliex forsi anka il-mod ta' kif isiru l-attivitajiet u dak li qegħdin anka nippruvaw anka nispjegaw lit-telespettaturi tagħna. U la darba ovvjament tħoll il-livell il-Partit Laburista jibqa' iwassal il-messaġġ tiegħu b'dan it-tip ta' livell għaliex it-telespettaturi li qegħdin isegwuna u ħafna partitarji u dawk li jsegwu l-messaġġ tal-Partit Laburista hekk jistħoq ilhom. Le, u jien kuntent ħafna li matul il-pandemija u matul il-kampanja ġifieri aġixxejna b'mod responsabbli, ġifieri illi kemm jista' jkun l-attivitajiet kienu kollha skont il-protokolli maħruġin mid-Dipartiment tas-Saħħa u ovvjament aħna kienet importanti għalina illi għalkemm aħna nagħmlu l-attivitajiet tagħna u nwaslu l-messaġġ dejjem konna qed nimxu mal-protokolli tas-saħħa biex għax ovvjament aħna għandna l-interess tal-pajjiż u illi n-numri tal-pandemija baqgħu baxxi u issa nirringrazzjaw l-Alla li issa ħriġna minnha u minn għada anke nerġgħu kważi lura
għan-normalità biex issa anke ngawdu s-sajf kif inhu xira. William, grazzi li tieħu ħafna u ħafna xogħol biex ħafna u ħafna persuni jkunu jistgħu jgawdu u anka il-Partit Laburista jkun jista' jwassal il-messaġġ b'mod anka differenti fil-kampanji elettorali kif ukoll matul is-sena kollha u għalhekk illum qegħdin nitolbukom dik id-donazzjoni. Ngħidu grazzi lil dan il-partit illi ġurnata wara ġurnata, ġimgħa wara ġimgħa, xahar wara xahar, sena wara sena ikompli jkun hemm għalik. Kollox fidejn Etienne. Grazzi ħafna Wayne minn jina tlajt in-naħa ta' fuq issa ta' minn fejn qegħdin jidħlu t-telefonati magħna għandna lil Dr. Josiane Cutajar li wkoll hija membru għall-Parlament Ewropew fi Brussell li ftit ilu konna qegħdin nitkellmu ftit qabel ġejna hawnhekk qalet irid imur nipprepara għax għada rrid imur filgħodu rrid inqum imbakkar kmieni biex imur Brussell. Nirringrazzjak ukoll u nirringrazzja lill-volontira kollha tal-Partit Laburista li nsibuhom hemmhekk fl-elezzjonijiet u f'kampanji imma wkoll matul il-5 snin tal-leġislatura u għalhekk grazzi l dawk kollha li jagħtu semhom, speċjalment dawk li jkunu jagħtu semhom wara l-kwinti mingħajr ma jkunu jidhru fid-der. L-appell tiegħi huwa llum jum il-ħaddiem tafu dal-Partit Laburista matul is-snin il-ħidma li dejjem wettaq favur il-ħaddiema favur iż-żgħir. Illum hija tfakkira mhux biss tal-kisbiet illi ksibna fejn għandna l-anqas rata ta' qatt kif qal il-Prim Ministru llum ukoll fil-Belt Valletta imma wkoll tfakkira tal-koll kemm aħna kif se nibqgħu naħdmu biex nindirizzaw ċertu sfidi li l-ħaddiema għadhom jaffaċċjaw u anke realtajiet preżenti fil-qasam tax-xogħol. U għalhekk l-appell tiegħi huwa biex tagħtu d-donazzjoni tagħkom biex dal-partit fil-gvern ikompli jaħdem favur il-ħaddiema u l-Maltin u l-Awċin kollha li jiddependu fuq il-bżulija u x-xogħol ta' tant u tant persuni. Għalhekk nappella lill-Awċin u lill-Maltin biex iċemplu wkoll u jagħtu il-ftit li jistgħu għaliex il-koll kemm aħna nistgħu nagħmlu kontribut pożittiv. Grazzi. Grazzi ħafna Dr. Cutajar. Dr. Cutajar issa ser tkompli tieħu aktar telefonati. Ser immorru lura għal Wayne ħalli laqgħana ma' aktar esponenti tal-Partit. Iva, fil-fatt hawnhekk hemm ħdejja għandi il-membru parlamentari fisem il-Partit Laburista il-Davinia Samut Ħili. Konservat attent kif nintroduċik issa jekkux sindku jekkux membru parlamentari għaliex ovvjament issa minn nhar is-sibt li ġej tieħu postok bħala membru parlamentari fuq in-naħa tal-gvern, allura nista' nintroduċik onorevoli tajjeb. Grazzi ħafna Wayne. Iva sa propju illum għadni sindku ovvjament minn nar illum għadkom il-festa. Eżatt. Inselmu l-Furjaniżi. Illum kienet l-aħħar festa tiegħi fir-rol ta' sindku. Issa ovvjament mill-ġimgħa d-dieħla nibdew rol ġdid bħala membru parlamentari. L-appell tiegħek lill-Furjaniżi illi jista' jkun illi bejn ħaġa u oħra fil-jum tal-festa forsi qegħdin iseguna. Allura l-appell tiegħek kif ukoll l-appell il dawk illi jiffurmaw parti mill-ewwel distrett fejn inti kontestajt Davinia. Naħseb illum qed niċċelebraw jum il-ħaddim, il-Partit Laburista dejjem kien katalist fejn jidħlu d-drittijiet tal-ħaddim u għalhekk għandna aħna bħala attivisti fil-Partit Laburista nagħtu dik id-donazzjoni sabiex fl-aħħar mill-aħħar nirringrazzjaw lill-Prim Ministru Robert Abela tas-sosten li dejjem tal-familji Maltin u Awċin iżda wkoll nirringrazzjaw tax-xogħol u l-ħidma li wettaq. U fl-aħħar mill-aħħar nkunu qegħdin ngħinu l-Partit Laburista sabiex inkomplu nissudaw ħalli jkollna kampanji b'saħħithom issa li wkoll li qegħdin noqorbu lejn l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali kif ukoll tal-membri tal-Parlament Ewropew. Davinia, grazzi tal-ħidma tiegħek ukoll għall-lokalità tal-Furjana, ovvjament snin ta' li ħajkunu parti mill-esperjenza tiegħek u nawgurawlek ukoll għall-irwol il-ġdid issa biex anke tkun qed tirrappreżenta lill-poplu fil-Parlament hekk kif ista' nhar is-sibt li ġej jkun qed jiftaħ il-Parlament l-ewwel darba għal din il-leġislatura. Ħanaraw silta żgħira ftit sekondi
sekondi minn dak li ġara aktar qabel il-Belt Valletta u mbagħad daqsxejn ta' mużika flimkien ma' Kylie li tiġa qiegħda preparata hawnhekk, importanti li tibqgħu iċċemplu. Dawk li qegħdin isegwuna u ma jistgħux jiġu hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun tistgħu iċċemplu għal donazzjoni ta' 15, 25, 50 euro. Grazzi minn qalbna. Naraw x'kienet jiġri l-Belt Valletta, l-Belt Kapitali fi Pjazza Kastilja aktar qabel. Fil-budget li ġej se nkunu qegħdin nibdew naħdmu fil-ġimgħat li ġejjin u nkomplu fix-xhur li ġejjin dwar kif sejrin nagħtu l-ewwel imbuttatura kbira lill-manifest elettorali Malta flimkien. Lesti biex niġġeddu u nibqgħu noħorġu b'idea ġodda flimkien magħkom. Hekk biss nistgħu nibqgħu il-futur. Flimkien irridu nkomplu fit-triq li bdejna tant snin ilu. Pajjiż li jkun wieħed aktar ġust, pajjiż li jkun wieħed aktar ħanin. Għawdex u Malta isbaħ, għawdex u Malta fejn kulħadd jista' jaspira u jikseb l-aspirazzjoni tiegħu. Għawdex u Malta flimkien. All of my heart, but there's someone who's torn it apart, and he's taken just all that I had. But if you wanna try love again, baby, I'll try to love again. But I know the first sky is the deepest. Baby, I know the first sky is the deepest. When it comes to being looking scared, when it comes to loving me,
Grazzi ħafna Kylie, inkomplu din il-maratona ġbir ta' fondi kif il-ħin is-sawa is-6 u nofsu 5 minuti. Jista' jagħti il-każ li ħafna minnkom qegħdin tirritornaw lura mill-Belt Kapitali fil-fatt anke hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun qed jiżdied il-pubbliku li jingħaqad magħna, ġifieri jekk forsi inti qed tismana mill-vettura tiegħek aħna nistidnuk illi tiġi selminna hawnhekk tiltaqa' mal-amministrazzjoni tal-partit tkun tista' anke tagħti id-donazzjoni tiegħek b'mod dirett hawnhekk apparti li tiltaqa' ma' ħafna nies li normalment ovvjament tkun qed tiltaqa' magħhom f'diversi attivitajiet tal-partit hekk okkażjoni sabiħa li għal darb'oħra niftħu dan iċ-ċentru din id-dar naturali għal ħafna minnkom illi tgħinu lill-Partit Laburista. Oħrajn ħafna anzjani u ħafna wkoll persuni oħrajn illi forsi mhux daqstant jistgħu jiġu hawnhekk aħna tinħeġġukom biex tagħtu id-donazzjoni tagħkom permezz tat-telefon fuq 5170-2053 għal donazzjoni ta' 15 euro jista' jkun li tiġà tajtu id-donazzjoni tagħkom u aħna ngħidulkom grazzi, però jekk għadek ma tajtx id-donazzjoni tiegħek toħġ taħsibha kull ma nitolbuk li tagħti donazzjoni żgħira, però hija importanti. 15 euro, 25 euro, 5170-2036 jew inkella 50 euro fuq 5190-2060. U issa ħdejja għaw il-membri parlamentari Ewropew fisem il-Partit Laburista, okkażjoni sabiħa li għedin kollha f'daqqa. Hawnhekk għandna lil-Dr. Alfred Sant, għandna lil-Dr. Josien Kutajjar, lil-Cyrus Engerer u lil-Elix Aġus Saliba. Merħba magħna kif intom illum ħanibda minn Elix. Alright, ġurnata sabiħa l-ewwel ta' Mejju, ġurnata sabiħa. Ifim li temp mhux daqsta. Però xorta. Imma ġurnata sabiħa s-sinifikat tagħha. Is-sinifikat huwa sabiħ u hija ġurnata li bħala partit niċċelebrawha il-kol flimkien biex infakru l-iskop u l-qalb tal-Partit Laburista li jibqa' dejjem il-ħaddiema. L-ġurnata ta' sabiħa xorta, temp mhux sabiħ daqshekk. Ma meta nkunu għaw, mal-attivisti dejjem sabiħa. Sabiħ għalih, ġifieri kulħadd gosti, ġifieri aħna nidrawħna għadha temp kuljum. Brussell żvera. Brussell tkun daqsxejn xi ta' mhux ħażin, imma hawnhekk daqsxejn li għandek dan il-ħamrija li hawn fl-arja dejqek ftit, però ġurnata ovvjament importanti ħafna. Il-Partit u l-Moviment Laburista jeżisti verament sabiex jirrappreżenta l-ħsibijiet u l-interessi tal-ħaddiema. U allura llum hija l-iktar ġurnata importanti fl-opinjoni tiegħi fil-kalendarju tal-partiti soċjalisti madwar id-dinja mhux f'pajjiżna biss. U allura rridu nkomplu naħdmu sabiex insaħħu aktar drittijiet ta' dawk l-iktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Dr. Josien Kutajjar, jum il-ħaddim. Ġurnata speċjali ċertament u jiena nsellem minn hawnhekk lil ħaddiema kollha Maltin u Għawċin, mhux dawk li jagħmlu biss ix-xogħol imħallas, imma wkoll dawk li jagħmlu xogħol li mhuwiex imħallas, in-nisa tad-dar bħal mama tiegħi li minkejja li waqfet taħdem meta kellha lilna baqgħet għaddejja b'ħidma ma taqta' xejn, il-min jieħu ħsieb il-tfal u l-ġenituri anzjani u persuni oħrajn u l-volontira kollha. Ġifieri l-ħidma hija sinifikat fil-sens wiesa taħħa għalhekk insellmilhom minn hawnhekk ċertament dan huwa l-partit li se jkompli jagħmel il-ġid għal ħaddiema tagħna u rridu nkomplu naħdmu biex fejn hemm sfidi u realtajiet nkomplu nindirizzawhom. Dr. Sant, jum il-ħaddim dejjem kienet importanti u ġurnata kif qal tant tajjeb Elix, ġurnata sabiħa għall-partit. Malija hija ġurnata ta' tifkiriet ukoll. Niftakar meta konna niċċelebraw dimostrazzjoni kbira l-belt, l-anzjani jiftakru sew u kon ikonna l-karrijiet tal-ewwel ta' Mejju. Tal-fjuri. Allura kull lokal kien ikollu l-karru bil-fjuri u kienet tiġi wkoll wara kif għadha tiġi wara kollox wara ċ-ċelebrazzjoni ta' 28 ta' April. Dak li kien ġara fl-1958 meta kien hemm strajk nazzjonali għal ġlieda tal-indipendenza. U allura ħaġa oħra kun ikun hemm mbagħad mobilizzazzjoni kbira, niftakar ħafna nies li issa llum m'għadhomx magħna li kienu jiffollaw u kienu jaħdmu bil-kbir u baqgħu lejali sal-Partit Laburista tal-aħħar issa mit-tfal tagħhom u tfal tagħhom li jiċċelebraw. Jiena għandi naqra hekk mistoqsijiet biex anka naraw naqra l-għażla tagħkom. Pereżempju Elix, issa nagħmlu naqra round tajjeb, round ta' mistoqsijiet ta' mhux round boxing. Elix, Brussell jew Strasburgu?
Brussell, żgur Brussell. Għax Brussell. Brussell iktar faċli biex naslu u jkollna kollox magħna, l-appartament, l-uffiċini. Allura. Cyrus, Brussell jew Strasburgu? Strasburg, jena eċ Brussell 14 sena, imma Strasburg huwa iktar pittoresk. Tmur timxi hemmhekk sabiħ ħafna, da xejn romantiku wkoll, sabiħ Ġifieri Strasburgu. tippreferi Strasburgu. Strasburgu. Dr. Josien? Naqbel ma Cyrus għax Strasburgu sabiħ, joġobni iktar, pero Brussell għax iktar prattiku biex tasal palma għalek, su prattiku biex naħdmu iktar ċertament, u naslu mal-arbejn pajjiżna anke b'titjiriet iktar faċli diretti. Dr. Sant, Strasburgu jew Brussell? No-brainer għalija. Il-termini ta' xogħol Strasburgu mhux tajjeb, Brussell taħdem tajjeb, Strasburgu jitaħlu isek klawsura hemmhekk fil-parlament tagħhom u ma tistax tiċċaqla apparti milli diffiċli biex tasal. Ħanibdew minnek issa mbagħad niġu lura. L-aktar riżoluzzjoni għal qalbek. Riżoluzzjoni naħseb aktar waħda għal qalbi hija dik li qed naħdmu fuqha bħalissa. Min se nġibuha żewġ ma qed nippruvaw. F'dak li għandu x'jaqsam ma' sigurtà ċibernetika, kif nagħmlu security fil-banek u fil-istituzzjoni finanzjarji. Imma ħafna affarijiet fejn xtaqt li morru aħjar fuqhom bħala parlament qed nitkellem issa mhux bħala Malta. Imma se naqgħu ftit lura mhux kulħadd irid jimxi the extra mile. Imma xogħol tajjeb sar u qed għadu għaddej. Ġazien, l-aktar riżoluzzjoni għal qalbek. Għadda tila rizoluzzjoni għax għadda kem ġiet votata fil-Kumitat tal-Politika Reġjonali fejn kont ukoll negozjatwiċi għandhom tas soċjalisti fuq rapport fuq il-politika reġjonali u l-Gżejjer. Parlament Ewropew ilu ħafna ma jkollu riżoluzzjoni fejn jitlu l-Gżejjer snin u għalhekk dan huwa importanti fejn qed insejħu wkoll għal patt mal-Gżejjer tagħna li minħabba li huma mdawrin mill-baħar u għandhom ċertu sfidi ġeografiċi u naturali ifisser li għandhom bżonn ċertu għajnuna partikolari u jien bħala awċija mhux biss Malti għalli naffaċċjaw ukoll sfidi insularità doppja inħossu wkoll dal-aspett u l-obbligu li nitkellem fuq dil-politika u nimbotta biex l-Unjoni Ewropea tkun eqreb lejn l-Gżejjer tagħha inkluż dawk fil-periferja bħal tagħna. Cyrus. Il-fatti li jum il-ħaddim, illum ħansemmi dik li ħdimt fuqa dwar il-saħħa tal-ħaddim fuq il-post tax-xogħol mill-asbestos. Kien rapport importanti ħafna, mexxejtu l-qudiem l-opinjoni tiegħu fil-Kumitat tal-Ambjent u s-Saħħa Pubblika. Bażikament aħna rridu naraw li l-ħaddiema kollha jkunu protetti u s-saħħa tagħhom tkun protetta waqt li qegħdin fuq il-post tax-xogħol tagħhom, mhux huma biss għaliex nafu li l-asbestos tieħdu miegħek id-dar u allura jaffettwa nies li jgħixu wkoll fid-dar li tkun qed tgħix fiha inti lill-familja tiegħek. Allura naħseb dik kienet waħda kienet l-ewwel waħda tiegħi fil-verità u waħda mill-iktar għal qalbi wkoll. Alex. Jena jum il-ħaddiem illum ġiviri u l-iktar leġizlazzjoni, mhux biss opinjoni, illi bdejta tista' tajt mill-door to door f'Malta, idea illi kienet bdiet meta kont qiegħed għand familja fl-imsida niftakar, ir-right to disconnect, ġifieri llum jum il-ħaddiem kif tiġa qed huwa dritt illi ħareġ minn ġewwa pajjiżna wkoll bħala idea, għalkemm bħala leġizlazzjoni kienet tiġa implementata fi Franza. Tela il-rapport, il-leġislazzjoni ġiet ivvutata u approvata u issa minn hawn ftit tal-xhur oħra ser naraw din il-liġi titgawda minn kull stat membru, ma tiġa bdejna nagħmlu differenza b'dak ir-rapport għaliex għandna numru ta' stati membri fosthom il-Portugal, fosthom l-Irlanda u anke Malta l-ħaddiema taċ-ċivil li permessa dik il-ħidma li kont wettaqtu dak ir-rapport tiġa bdew igawdu mir-right to disconnect. Allura xemm misbaħ minn dan il-jum il-ħaddiem fejn din niċċelebraw il-ġlidiet li ġieldu bis-sirijietna sabiex jingħataw drittijiet bażiċi lil ħaddiema tagħna milli jkollok dritt bħal dan ġdid illi jirrifletti wkoll il-ħin massimu li għandu jaħdem il-ħaddiem, il-vakanzi li għandhom igawdu l-ħaddiema fid-dinja tal-lum, fid-dinja diġitali fejn mimlijien ħajjitna emails, Facebook, messaġġi, emails, kemm huwa importanti li jkollna xi ħaġa hekk biex niżguraw li dak li kisbu mis-sirjetna ma jintilifx. Kif għandek il-mikrofonu f'idek? Hemm lingwa li tixtieq li taf kont titkellem. Ara, lingwa li aħna u toġobni, il-ħoss tagħha joġobni l-Ispanjoli, ġifieri aħna għandna President fil-Parlament Ewropew. Tixtieq li kont taf l-Ispanjoli. Ma nafux l-Ispanjol, ma joġobni bħala lingwa toġobni ħafna nixtieq
illi nkun nafu sabiħa bħala lingwa u tejni daqxiex ma nilbis ħafna headphones xanna ikonna ħafna diskussjoni ta' dejjem bil-Ispanjol kollu u dik nifranka naqra. Forsi jkollok naqra ċans titalmu xi darba. Cyrus, lingwa li tixtieq li taf kont titkellem. L-Ispanjol nafu ftit, jaħamur għal lingwa daqsxejn differenti nordika, l-Iżvediż. Aħna fil-kultur tagħna fil-Parlament Ewropew għandna l-Iżvediżi Soċjalisti, nismagħhom ħafna jitkellmu ovvjament bl-Iżvediż bejniethom, ma nkunx se nipparteċipa magħhom fil-diskussjonijiet illi jkollhom u allura u għandha tonalità ħelwa l-Iżvediż għandha isa kantata bħala lingwa u ġiel ngħidilhom nixtieq li nitgħallimha biex inkun nista' nipparteċipa magħhom ġew jiltaqgħu ħafna drabi. Fil-kultur tagħna iġibu daqsxejn ta' drinks, ftit pasti u jgħodu jiċċelebraw flimkien ħafna festiment tagħhom u birthdays, għajt kikuna fuftet il-lingwa tagħhom forsi jentu pasta magħhom. Ġozzien, lingwa li tixtieq li kont taf titkellem. Franċiż għax għadna qed nitalmu kieku mill-aspett prattiku fil-Parlament Ewropew jgħin ukoll u ħansemmilek oħra l-Arbi li naqra iktar diffiċli imma il-fatt li l-lingwa Maltija għandha il-bażi wkoll Arbija u l-influenza Arbija xtaqt li nkun nafa minn aspett li nkun nafa aħjar l-eruq tagħna, ma naħseb fil-Franċiż nasal qabel l-Arbi għax l-Arbi ovvjament huwa partikolari ħafna. Dr. Sant. Bħalissa għaddej nistudja naqra biex nkun nista' naqra Ġermaniż. Meta nitgħallem naqra Ġermaniż, mbagħad nimxi l-qudiem biex nkun nista' nitkellmu. Ovvjament min jaf kemm jistaqsukom dwar il-Malti fil-Parlament Ewropew u forsi anka persuni minn pajjiżi oħra li jgħidulkom li nixtieq nitgħallem il-Malti. Ġifieri għax il-Malti għajjem ukoll ċertu kurjożità anka il-mod ta' kif nitkellmuh. Alex, membru parlamentari li mhux ta' nazzjonalità Maltija li taħdem tajjeb miegħu jew magħha. Jiena ħabib il-kombinazzjoni konti li naħdem fihom minn kont attiv fiż-żgħażagħ Laburisti huwa Brando Benifej huwa l-kap tad-Delegazzjoni Soċjalista Taljan inna nafu l-xulxin għal dawn l-aħħar 15-il sena konna għadna tfal u spiċċajna fil-Parlament Ewropew ukoll flimkien. Allura huwa persuna li naħdem ħafna miegħu u dik ir-rabta illi għandna li nafu l-xulxin minn qabel konna membri parlamentari tnejn illi aħna konna żgħażagħ. Attivisti tejni ukoll f'xogħli għaliex id-delegazzjoni Taljana fil-Parlament Ewropew u fil-grupp politiku tagħna hija delegazzjoni importanti ħafna mill-att ta' wejt politiku li jġorru allura huwa ħabib li naħdem ħafna miegħu. Cyrus. Diffiċli tażel persuna waħda, ma sab kieku kolli nażel persuna waħda mmur għal Mark Angel li huwa l-uniku membru fil-grupp ta' soċjalisti li huwa mill-Lussemburgu. Lussemburgu huwa pajjiż żgħir bħal tagħna għandhom 6 membri tal-Parlament Ewropew, wieħed biss mill-grupp tas soċjalisti u jiena u Mark naħdmu ħafna flimkien fuq drittijiet ċivili. U allura matul il-ġimgħa għatta ħafna ħinijiet miegħu fil-Parlament u barra l-Parlament sabiex naraw kif nistgħu ntejbu il-ħajja ta' ħafna Ewropej li jkunu ġejjin minn minoranza. Allura wieħed minn dawk li nħobb inqatt ħafna ħin miegħu. Ġozzien, l-aktar Semmina Cyrus taw kollha li kont qed nitbissem u meta morna nieħdu drink id-delegazzjoni Maltija f'Diċembru stidinni ħmana wkoll ġina qamana xi ħobna ħafna bħala delegazzjoni il-fatt li huwa l-uniku ukoll rappreżentant fis-Soċjalisti u ġej mill-Lussemburgu li wkoll huwa membru stat żgħir forsi jifhimna ftit aħjar u mbagħad hemm ammonti ta' membri parlamentari Ewropej minn nazzjonalitajiet differenti li ġejjin minn gżejjer bħalna li minħabba l-fatt li jifhmuna aħjar naħdem tajjeb ħafna magħhom. Dr. Sant. Musa u semmi żmijiet, imma l-aktar wieħed li nħossni on the same wavelength miegħu huwa wieħed minn Ċipru li again bħal Lussemburgu wieħed mill-pajjiżi xkejkna, ma mbagħad ukoll hemm xi ħadd ieħor mill-Olanda illi dejjem bil-batti bekki miegħu, imma nħossni tajjeb huwa l-batti bekki miegħu. Isma', hawnhekk idbuli staqsihom x'jagħmlu l-ewwel ħaġa filgħodu. Però naħseb intom tiddependi skont fejn tkunu, jekk tkun Malta mod. Per eżempju, Alex jien naf bit-tifla jekk tkun Malta, ġifri jekk tkun Brussell mod. Jekk inkun Malta jkoll impatti tal-4 tiem li ma nkunx hemm mat-tifla jiġifieri. Inbiddel il-ħarqa l-ewwel ħaġa Malta. Neħduha fuq Brussell. Fuq Brussell naħseb l-ewwel ħaġa li nagħmel tazza kafè ġifieri. Kif inqum nipprova nagħmel dak il-kafè, nibda filgħodu nara li jmersu x'inhu jiġri. Norjenta naqali li nnifsi mal-ġurnata, ndur daqsxejn l-aġenda biex nara l-ewwel laqgħat illi għandi mbagħad
naqra xawer Terri u nitilqu kmini. Jena simili ta' Alex, cappuccino l-ewwel ħaġa, ġifieri dikka l-ewwel ħaġa li Ħadd ma jieħu espresso. Espresso miegħek biss kun nhar ta' ħamis. Le ma cappuccino fil-ħodu, mbagħad skont it-temp nara biex kif ħammur il-Parlament, jekk kun temp sabiħ hopp imur bir-rota pereżempju għall-Parlament. Ġranet oħrajn jew karozza jew trasport pubbliku, imma dawk l-ewwel affarijiet ta' fil-ħodu. Ġożje, meta tkun Brussell. Għara dejjem kif nkun fejn nkun dejjem niċċekkja l-ħin. Speċjalment meta nkun riqda waħda Brussell jew nkella Malta meta nkun id-dar tal-ġenituri n-nadur iktar faċli x'naf li qajmuni missieri ngħidlu x'inhi rrid iqum allura ikolli iktar moħħi missier ma meta nkun riqda waħda dejjem għandi dik il-bisa li nibqa' riqda jew hekk. Però apparti il-ħin u mbagħad il-wejjeġ ċeħes kont it-temp ukoll u l-aġenda tal-ġurnata hija importanti wkoll u minn dak l-aspett meta nkun skont ukoll fejn tkun għax jekk tkun Malta jew għawdex xi taħseb għall vjaġġar, jekk tkun Brussell mod ieħor ġifieri għandek l-aspetti ta' fejn tkun. Però meta nkun riqda id-dar tal-ġenituri iktar moħħi mistrieħu l-ħin naqra iktar problematiku. Ġieli wkoll niċċekkja fer-riqda dik ukoll. Għax jien daqqa norqod bil-kirkara daqqa nadur ikollna Brussell ukoll kemm aħna darba fix-xahar Strasburgu ġieli konna laqad barra wkoll f'pajjiżi oħra, allura dik wkoll kultant iqumna konfuża. Tajba, Dr. Sat, l-ewwel ħaġa li tagħmel fil-ħodu. Kull imkien nikklerja l-emails u naqra l-Orizzont u Times of Malta online. L-Orizzont u Times of Malta u tikklerja l-emails. L-iktar moment hekk meta tħarsu lura li tgħidu dan kien l-iktar moment sabiħ kemm ili membru parlamentari Ewropew. Naħseb kien daqsxejn viċin moment ta' sodisfazzjon ġimagħtejn ilu meta ġie approvat ir-rapport tiegħi tal-Charger Komuni Ewropew, ġifieri dik hija xi ħaġa li ħadd tkun qiegħda tibdel l-ħajja ta' ħafna u ħafna ċittadini konsumaturi u anke fejn jidħol ambjent. U naħseb meta rċivejt il-mandat ta' 95% kien sabiħ. U meta ġejt elett bħala viċi president ukoll tal-grupp dik kienet xi ħaġa sabiħa ħafna li xi ħadd Ewroparlamentari ġej mill-iżgħar stat membru waħda mill-iżgħar delegazzjonijiet iġib it-tieni l-ikbar ammont ta' voti minn numru ta' kandidati ġejjin minn stati membri differenti, minn delegazzjonijiet differenti. Dik xi ħaġa għamlitni b'ħafna soddisfazzjon. Cyrus. Jiena mmur għal ħaġa simili ta' Alex ukoll fuq biċċa xogħol li għamilt reċentament. Iż-żewġ derogi li kellhom x'jaqsmu ma' Malta dirett fuq il-mediċini. U nsemmi lilu għaliex inti jkollok kwalunkwe rapport li jkollok fil-Parlament Ewropew jew riżoluzzjoni, jkollok daqsxejn stress, speċjalment dakinhar li jkun ġej il-vot wara dak ix-xogħol kollu li tkun għamilt, tkun tixtieq ovvjament li dan jgħaddi mill-maġġoranza l-inqas tal-membri tal-Parlament Ewropew. Imma f'dan il-każ kienu żewġ derogi propjament dwar Malta. U allura hemmhekk ħassejt daqsxejn aktar il-pressure biex naraw illi jgħaddu. Kont inkollu f'diskussjonijiet kontinwi mal-Uffiċċju tal-Prim Ministru hawnhekk madar Malta fi Brussell sabiex naraw illi nkunu għaddejjin bl-istess wavelength tagħha. U l-fatt li mbagħad titla' fil-plenarja u kienet l-ewwel plenarja li votajna fiżikament nollu idejna u nafsu buttuni fil-plenarja u tara li għaddiet kelli daqsxejn sense of relief kbir ħafna ħafna gost. U allura naħseb dak wieħed mill-iktar riċenti u li ngħid li dak kien mument ta' sodisfazzjon kbir. Proset. Ġosien? Moment sabiħek bħala membru parlamentari Ewropew. L-isbaħ momenti għalija l-fajls li naħdmu fuqhom huma importanti u dejjem ta' sodisfazzjon meta tkun ilek xhur sħaħ taħdem fuq xi ħaġa u tgħaddimha. L-isbaħ momenti tiegħi bħala persuna fil-politika huma meta nitkellem fuq xi issue soċjali jew nkella fuq erja ta' stigma jew pereżempju violenza domestika, saħħa mentali u jibatlek xi ħadd darba minnhom tifel illi ibatu wkoll minn kondizzjoni illi jesprimu l-fatt u s-sodisfazzjoni illi tkellimt fuq ixu illi tolqothom mod dirett u għalija dawk il-momenti li forsi jinstemaw ċkejknin, però għalija huma importanti ħafna x'il-fatt li tkun tkellimt jew ħadd azzjoni fuq ixu soċjali u l-qatt imqar persuna waħda anke kibatlek dak it-tifel wieħed jew dik il-mar'a waħda li għaddejja minn dil problema għalli huma l-iktar aspetti rewarding fil-politika. Dr. Sand. Naħseb illi aktar mill-xogħol leġislattiv l-aktar ħaġa tibqa' niftakar b'gost. Hija l-wirja li konna tellajna fil-Parlament Ewropew, l-uffiċċju tiegħi, flimkien ma' Justin Karwana, ta' artisti għawċin, illi kienu għamlu wirja tal-produzzjonijiet tagħhom. Ma fl-istess ħin il-kontrasta dak li huwa sabiħ ma' xi ħaġa li jinbagħti aktar tweġġa.
Fil-kastija kienet din li l-ewwel darba li tħadd fil-Parlament Ewropew Strasburgu, l-ewwel telefonata li kelli kienet telefonata kera. Aħbar li kien miet il-ħabib kbir tiegħi Anton Kassar. U dik kienet imbagħad xi ħaġa li timmarka il-mod kif naħseb dwar meta nasalt Strasburgu wkoll, forsi elekt Strasburgu ma tantx jogħġobni. Biex nikkonkludu, ħafna nies ovvjament jarawkom fil-politika, drawkom fil-politika. Dr. Sant, kieku m'intix politiku, karriera oħra jew ir-rwol ieħor li tixtieq illi jkollok ħansansija lilkom ukoll qed narakom titbismu. Fiex tkun kieku? Jien ma nqisli li nifsi bħala politiku, ġifieri nqisli li nifsi bħala ċittadin. Ġifieri xi ħaġa li tista' tipproponi naħseb nkun interessat fiha, m'għandix preferenzi. M'għandikx preferenzi, m'għandikx xi ħaġa li tgħid. Li ma nkunx tajjeb bħala tabib żgur, għax imbagħad hemmhekk naħseb illi inkorru. Neħel. Ġożjed. Minix tabiba, kieku tabiba ma nkunx tajba wkoll żgur għax nara d-dem idejaqni. Però di professjoni avukata u anke dibattiti fl-awla kont inħobbhom immens u anke l-fatt li tista' taqbes drittijiet ta' min forsi ma jafx il-liġijiet. Però parti kieku bħala avukat xi ħaġa li minn meta kont żgħira kont namira ħafna bħala professjoni u narani noqgħod fiha wkoll huwa l-professjoni tal-liema jew lecturer għax it-tagħlim inħobbu immens u essenzjali ara l-għalliema tagħna dil-ġimgħa mort visit is-sixth form ta' Għawdex u għekkettilhom ara kemm għaddew studenti minn taħt idejkom u wara kemm ġiet jagħmlu l-għalliema tagħna mhux biss fit-tagħlim imma kultant anke billi l-istudenti jiftu qalbhom magħhom bil-problemi li jkunu għaddejjin minnhom u jiggwidawhom fil-problemi tal-ħajja ta' kuljum. Immaġinak hekk għalliema jew xi ħedd ta' skola. Joġobni l-ambjent edukattiv. Insellmulu mill-edukaturi kollha. Qed insiba diffiċli bejn żewġ affarijiet. Jiena l-familja tiegħi kollha fil-qasam tal-catering, missier kien chef u l-ħajja kulinari toġobni, forsi tidher ftit fija wkoll inħobb l-ikel. Imma naħseb kieku kelli nażel probabbli xi ħaġa fil-qasam soċjali. Il-fatt li inti tkun tista' tgħin lil-nies li huma aktar vulnerabbli, li tgħin lin-nies li xi kultant ma jkollhomx vuċi, ma jkollhomx leħen fis-soċjetà u tkun tista' tgħinhom sabiex jilħqu il-milja tagħhom bil-ftit żgħir li tkun tista' tagħmel, naħseb dik hija xi ħaġa li tinteressani ħafna u li kieku ma nkunx fil-politika nitħajjar li naħdem fil-qasam soċjali ma' nies li jkunu batuti ħafna, ġifieri jew homeless jew persuni LGBTIQ ma nafx x'imkien f'dak il-qasam x'imkien lem. Xaġa sabiħa wkoll. Proset. Alex. Jien Viċinta Ġożjan, ġifieri il-professjoni tiegħi avukat u hija professjoni li qatt ma prattikajt għaliex kif lestejt mill-università mill-ewwel bdejt xogħol naħdem xogħol f'ministeru. Allura jisu qatt ma kelli dik l-opportunità li nipprattika l-professjoni legali. Wara dik xi ħaġa illi nħares lura li hawn ngħid isma' kieku għandi daqsxejn ċans u mhux qiegħed hawnhekk nipprova nipprattika daqsxejn għax il-liġi nħobbha. Però naħseb illum l-iktar ħaġa li forsi geru kieku ngħid isma' kieku kelli l-opportunità iddedikajt aktar ħin sabiex naqbad dik il-professjoni hija l-professjoni trade unionistika. Jiġifieri il-professjoni li inti hija soċjali wkoll, hija professjoni soċjali wkoll li ma tiddefendi l-interessi tal-ħaddiema. Llum il-ġurnati din ngħixu ħafna u ħafna realtajiet fejn il-ħaddiema għandhom bżonn vuċi soda ħafna ħna xurtjati illi f'Malta wkoll għandna trade unions, trade unionizmu b'saħħtu ħafna u naħseb kieku dak huwa settur qasam li għalkemm qatt ma kont involut direttament fih għalkemm naħdem fil-livell ta' Parlament Ewropew fuq ħafna leġiżlazzjoni għandha x'taqsam mal-protezzjoni tal-ħaddiema, imma kieku tgħid li isma' x'tagħmel naħseb bħalissa ngħidlek isma' nixtieq inkun militanti fit-trade union sabiex niddefendi fir-realtajiet tal-lum l-interessi tal-ħaddiema. Skoprejna wkoll. Alex, Cyrus, Josienna, Alfred, grazzi tal-ħidma tagħkom lil minstutna. Il-ħajja tagħkom ma tantx hija faċli għax dejjem tivvjaġġaw minn post għal ieħor. X'inhuwa? Għada fis-sitta ta' filgħodu għandna fis-sitta ta' filgħodu. Għax aħna tlieta naqbdu l-istess titira, Dr. Alfred sanna iktar tard għax m'għandux laqat kmieni bħalna, imma aħna qedtilhom aħna tlieta
Xinu huwa, Dr. Għana Sal? waħlu Nota toothpicks. t-tet li ma jkollix laqt t-snin. Ġieli ma jkunx bażla. Ħajkonna waħlu toothpicks majnejna. Kera, naħseb filgħodu fil- kera. fl-ajruplan. L-importanti tiftakar fejn irqat illum minn ġozzien, ġifiri u fejn qomt. Fejn qomt, jekku xawdes, jekku xbalta, ta' ġifiri importanti. Ħana tqum fil-ħabsanna dur, Grazzi Alex Cyrus, Ġozzien u Alfred, naħseb illi ħaqqhom applawsu ġvera tax-xogħol illi jagħmlu. U grazzi tas-sem tagħkom ukoll illum fil-ġurnata importanti ta' jum il-ħaddim kif ukoll f'din il-ġbir, f'din il-kampanja ta' ġbir ta' fondi brizz il-Partit Laburista. Komplu ċemplu, għatu d-donazzjoni tagħkom għal donazzjoni ta' 15 euro, 25 euro, 50 euro, hemm il-BOV app, hemm il-pledge line ta' jeb 2124 jew inkella tistgħu tagħtu donazzjoni permezz ta' SMS fuq 5061 8900. Naf li tieħdu pjaċir tisimgħu dak li kellhom xi jgħidu anke l-membri parlamentari Ewropew, però importanti għaliex in-naħa l-oħra għandna numru ta' persuni li qegħdin anke jirċievu it-telefonati bid-donazzjonijiet minn għandkom it-telespettaturi tagħna li bħalissa tkunu qegħdin issegwu din it-trasmissjoni. Kif il-ħin huwa is-7 ta' filgħaxija minn hawn u ftit ieħor ser inkunu qegħdin intellaw rigal ieħor. Iva, illum waqt din il-maratona ġbir ta' fondi qegħdin inrebħu wkoll diversi rigali u għal daqstant meta iċċemplu qegħdin jitolbukom ukoll l-isem u l-kunjom u anke numru ġifri kuntatt fejn nistgħu nċemplulkom f'każ illi jitla' isimkom. U allura grazzi għal Kenkar tistgħu terbħu wkoll dan l-air conditioner grazzi għal Kenkar aktar tard ukoll waqt din il-maratona. Fis-7:30 mbagħad ikollna l-bulettin tal-aħbarijiet, però importanti illi għalissa itkomplu ċemplu. Mela, aħna ħankomplu naraw il-kollega tagħna Joseph Aġus f'diversi toro aktar qabel kien il-Birgu. Ħanerġgħu morru l-Birgu kienet juri ritratti ta' membri parlamentari meta kienu żgħar. U naraw intom irnexxilkomx illi tarfu dawn il-membri parlamentari. Bonġu, sinra, s-sasski mistoqsija. ħafifa ħafna. Sekk kien tixtara fil-dal-persuna. Ma sannaċċali, Il-ħonina. Inti għaw. Le, ta. Naf xħita. Imma xaħat maruf hekk da. Minix Le, ma nafx xej. Antik, mela, għaskam jimbidlu għalas naħru kħedrat ma dekon zerjen. Ted artist. Fil-politika, Fil-politika. Il-ministru ta' ministru u minn għawdex. Ma lawċi da, nadafx ismu falessa. Għanta refala. Rosi, dakol. U ma najdux miex ismu palissa. Orrajt, għanta refala, eħe? Arek tarawx minn idin. M'għandix ideja. Tara fal dil-persuna. Lej. Għajd la minn taħseb li. Ma kantanta ġini. Mux kantanta. Min taħseb li? Mary Rose Mallija. ħadorik minn il-ġurnata. Dik xie semaw, bħalissa speteri. Ejwa, għax nafa ġeni tqajt maħħa wkoll. Ejwa. Nawgurala. Il-ġurnata tajba se. Lilek ukoll ħabib. Ciao, ciao. Malta flimkien. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 51902060. Tista' tibgħat ukoll SMS ta' 6.99 euro.
fuq il-numru 50618900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq il-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-pledge line fuq il-numru 21241441. Grazzi tal-li qed lill-Partit Laburista. Lura hawnhekk fil-sala ta' ċentru Nazzjonali Laburista fejn issa minn hawn ftit ieħor ser inkunu qegħdin magħna l-amministrazzjoni tal-partit, uħud mill-amministrazzjoni tal-partit illi wasal il-ħin sabiex inkunu qegħdin nilqgħu id-donazzjonijiet li ser ikunu qegħdin jidħlu mill-kumitati tal-bliet urħula madwar Malta. Dan huwa kien importanti, Etienne. Bħalissa ġo moħħna nibdew nagħmlu ħafna somhom. Iva, nippreparaw calculator, ħalli nibdew noddu. Fil-fatt Randolph fil-kap eżekuttiv jiħsib ta' bil-mobile normali, ma vera għandek il-calculator, ġifier ħalli jibda jgħod ukoll u nirringrazzjaw bla dubju ta' xejn lill-volontier għandna wkoll l-amministrazzjoni tal-partit fosthom anke d-deputat xejn għall-affarijiet tal-partit. Mela ħanibdew minn Alex Muscat. Alex. Jiena ħadd l-okkażjoni biex indur ftit kostituenti mod partikolari fil-11 distrett, dejjem anka blajnuna ta' sieħbi Pawlu minn ġewwa l-Housing Estate tal-Mosta u bris il-Partit Laburista ġbarna somma ta' 6,150 euro. Wow, proset. Grazzi Alex, grazzi wkoll lil kull min għenek, mela. Mela, fissem il-Komitat Laburista ta' ħalaxa, nġabret is-somma ta' 2,450. U għawnek nixtieq nirringrazzja lill-helpers li għenu biex saret din il-ġabra. U fl-istess kien nagħmel appell lill-laxqin biex dawk li ma lħaqnihomx fid-dar tagħhom iċemplu hawnhekk u jagħtu d-donazzjoni tagħhom. Grazzi ħalaxa, grazzi ħafna. Marru l-Ministru Anton Refalo. Nippreżenta 2,100 euro miġbura mill-ħbib tiegħi. Grazzi lilhom. Grazzi l-Ministru Anton Refalo. 1230 me baħal tax-xara. Grazzi ix-xara Għawdex u s-sajna ħanilabħu maġġejn tal-Kalkara. Mela, mill-Kalkara. Doris, jiena nixtieq nirringrazzja l-Kalkariżi li dejjem sibnihom meta ħabbatnilhom il-bib għandna somma ta' 1,000 euro. U nirringrazzja l-Speranza u l-Chris Bruno li dejjem iħabbtu l-bibin. Grazzi. Grazzi Kalkara wkoll, grazzi ta' donazzjoni tagħhom, nirringrazzjaw il-volontiera kollha ħammorru l-Isla. Fissem il-Kumitat tal-Isla u residenti ħanofru s-somma ta' 505. Dak kollha li ma lħaqniex għal xi mod jew ieħor jekk iġobkom ċemplu ħanibqgħu ngħinu l-Partit Laburista. Grazzi ħafna. Grazzi Isla, grazzi ħafna. Mela, ħammorru Bormla. Il-Kumitat Laburista Bormla nirringrazzja l-ewwel nett il dawk kollha li taw id-donazzjonijiet tagħhom u nappella lill-oħrajn li forsi ma lħaqnihomx biex iċemplu u jagħtu d-donazzjoni wkoll. U nirringrazzja wkoll dawk li ħadu parti biex barna din id-donazzjoni ta' 3,279. Grazzi Bormla, nirringrazzjaw il-Bormliżi kollha. U issa mela, ħammorru Żurrieq. Mela, qabel xejn nixtieq nawgura lil Randolph Feluq Sninu kif ukoll il-Komitat ta' Żurrieq irnexxielu jiġbor bis-saħħa ta' ħafna helpers li kellna l-4,056 euro. Grazzi Żurrieq, grazzi tal-għajnuna tagħkom u tal-ħidma tagħkom. Issa ħamorru il-Marsa. Mela, fissem il-Poplu Marsi qed nippreżentaw is-somma ta' 1,278 euro. Grazzi Marsa, grazzi u nselmu lil Marsin, nirringrazzjawhom ser imorru Santa Lucia issa. Nixtiequ nirringrazzjaw il dawk kollha li kontribwixxew biex ġbarna somma sabiħa saħalli fdej ġejni li toħsib il-ġbir ġo Santa Lucia u nirringrazzjahom ħafna. Grazzi. Is-somma li ġbarna hija ta' 1,983. Grazzi Santa Lucia. Mela,
Nixtieq nirringrazzja residenti tal-Pjetà u Gwardamanġa tad-donazzjoni tagħhom li l-kull mintana donazzjoni u l-isħab li ħarġu jiġbru biex seta ssir din il-ġabra. Il-ġabra hija ta' is-somma hija ta' 2844. Grazzi l-Pjetà u Gwardamanġa. Se morru għal-lokalità tal-Birgu issa. ġbarrija jiena u Charlotte Portelli mill-Birgu 1530. U ningrazzja l-nies tal-Birgu kollha. Nirringrazzjaw l-nies tal-Birgu. Grazzi Birgu, ser imorru għal-lokalità ta' Ħalluqa issa. Qabel xejn nirringrazzja n-nies ta' Ħalfarruċ u Ħalluqa u peress u nirringrazzja l-sħabi volontiera Giuse Cicluna, Lucia Massa, Carmel Psajla, Nazio Penza, Cettina Caruana, Carmen Camilleri, Michael Magri, Leonard Magri u Nancy Falzon. Aħna nkomplu niġbru u min jista' jċempel, jista' jċempel. Imma il-gazin ħankomplu niġbru xorta waħda għana. Is-somma totali hija 2749. Grazzi, nirringrazzjawkom ukoll u issa ser morru għall-lokalità tas-Siġġiewi u ħanaraw il-poplu tas-Siġġiewi d-donazzjoni illi propju inġabret. Is-somma miġbura mis-Siġġiewi hija ta' 2381. Nixtieq nirringrazzja għal dawk li kontribwew u nitlobhom il dawk li ma lħaqx dort biex iċemplu. Grazzi ħafna. Grazzi Siġġiewi, grazzi. U mis-Siġġiewi ser imorru għall-lokalità tal-Ħamrun. Mela, fisem is-segretarju u l-Kumitat Lokali tal-Ħamrun nixtieq nirringrazzja l-kontributuri Ħamruniżi u nixtieq ukoll nirringrazzja żewġ helpers li mhumiex fil-Kumitat lil Doris Mamo u Marija Paċ li dejjem ituna l-għajnuna tagħhom. Grazzi. Grazzi Ħamrun. Is-somma 1735 Fil-fatt kont se ngħidlek. Grazzi ħafna mill-lokalità tal-Ħamrun ser imorru issa l-lokalità ta' Marsa Xlok. Mela, nirringrazzja l-ewwel ħaġa l-volontiera, għax mingħajr il-volontiera tal-kumitat ma jistgħux jilħqu l-bibin kollha. Nirringrazzja l-membri tal-kumitat, nirringrazzja l-residenti li tawna u minn malħaqnihom xaħna anka jiġu jħabtunna l-bib. Nixtieq nirringrazzja lil dawk in-nazzjonalisti li dejjem fetħu l-bib u tawna għalkemm nazzjonalisti dejjem laqgħuna. Is-somma tagħna hija ta' 6500. Bravi, grazzi Marsa Xlok ukoll. Ħamorru ta' Xbiex issa, għall-lokalità ta' Xbiex. Anton Farrugia mill-Kumitat Laburista ta' Xbiex. Is-somma miġbura mill-lokalità ta' Xbiex hija ta' 1045. Grazzi li residenti li offrew id-donazzjoni tagħhom kif ukoll għajnuna ħarġu Mejroni Portelli, David Cicluna u Mario Grixti. Nixtieq nirringrazzja lill poplu Malti Wawċi tal-fiduċja l-appoġġ li tawna għar-rebħa kbira laburista li għamilna. Nirringrazzja wkoll is-CEO Randolph De Battista li reġa' ġie fostna, welcome back, lill-administrazzjoni kollha, il-perit William Lewis tal-ħidma kbira tiegħu u mhux l-inqas Sur Lewis Gatt, it-tim elettorali tal-ħidma kbira li jagħmlu. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna, nirringrazzjawkom. U issa ħammorru f'lokalità kbira, Birkirkara. Nselmilkom. Nselmulek. Nirringrazzjakom ta' xogħol qegħdin tagħmlu. U fisem il-membri tal-kumitat li nirrappreżenta jiena Birkirkara li huma Anthony Buttigieg, Sherin Tanti, Enensi Aquilina, Rita Borċu, Mary Grima. Ġejt nippreżenta somma ta' 3055 euro illi ġbarna bejnietna bejn il-ħabbatna bibin. Nirringrazzja b'mod speċjali għatta fil-laqgħa li kellna ta' delegati u nerġa' ngħid il-tmexxija tal-Partit Laburista tal-mod kif ġestixxew il-ġurnata tant importanti tal-elezzjoni, il-ġurnata tas-Sibt. Nirringrazzjakom u grazzi ħafna. Grazzi Birkirkara. Minn Birkirkara ser immorru għall-lokalità ta' Ħaltarxin. Somma l-ġbarna Ħaltarxin hija ta' 1390 euro. Nixtieq nirringrazzja lil kulħadd l-amministrazzjoni tmexxija l-Kumitat ħabriki ta' Ħaltarxin flimkien mal-helpers l-għandna
flimkien innexxilna naħdmu kollettivament anka waqt l-elezzjoni u r-riżultat jidher dak li hu. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna Tarxin, ser imorru għall-lokalità ta' Ħaddingli. Jina minn Ħaddingli s-somma tagħna hija 2608. Nirringrazzjaw in-nies ta' Ħaddingli u niddispjaċina lil min ma sibniex u hekk forsi jċemplu u tal-Busket u l-kumitat kollu. U kien hemm kumitat nies minn barra mir-raħal ukoll tawna. Nirringrazzjaw lil kulħadd. Grazzi ħafna tal-impenn tagħkom u issa ser imorru. Dik kienet Ħaddingli, ser imorru issa għall-lokalità ta' Ħalkirkop. Fissem il-Komitat, nirringrazzja l-koppin kollha għad-donation li tawna, somma hija ta' 3225. Wow, proset, grazzi Ħalkirkop. Ħamorru Ħalbalzan. Fissem il-Komitat Ħalbalzan qed nippreżenta somma ta' 645. Mod speċjali rrid nirringrazzja lil Mary Fenek u l-Mary Rose Kutajjar. Nħu l-okkazjoni biex nirringrazzja wkoll il-dawk li barra tawna dawn il-flus, donazzjonijiet biex għamilna refurbishment fil-gazin. Gazin li illum il-ġurnata ġo Ħalbalzan. Verament jixraq l-Partit Laburista. Grazzi kulħadd. Grazzi Ħalbalzan u hekk kellna ħafna kumitati, żorna u dorna ħafna lokalitajiet parti minnhom. Ħeġukom biex tibqgħu issegwu għaliex aktar tard ikonna aktar kumitati lokali li anka jingħaqdu magħna f'din l-inizjattiva l-Maratona Ġbir ta' Fondi bit-tema Malta flimkien. Minn hawn ftit ieħor ser immorru għall-bulettin ta' One News, però nistgħu nieħdu anke kumment mid-deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit il-Perit Daniel Mikallef. Grazzi Wayne, nirringrazzja hawnhekk il-sħabi l-attivisti fil-kumitati tal-partit li nafu li wara kampanja elettorali u diversi ġimgħat ta' impenn xorta waħda il-partit sabhom hemmhekk biex jagħtu qatt foħra wara kampanja elettorali li kellna. Kwaħt seta jara l-livell li kellna, sabax jel darbohra jgħinu l-partit finanzjarjament f'mument tant importanti. Minn hawnhekk insellmilhom u nirringrazzjahom tas-sosten tagħhom lill-partit. Ninaqat ma' appelli li kien hawn iktar milli appell biex nawgura Sieħ Birandolf Happy Birthday, ma nafx x'diġà qalulek, apparti issa ma' fil-birthday tiegħu qiegħed hawn jamministra propju din l-attività u ħanieħu din l-okkażjoni wkoll sabiex fl-ewwel ċans li għandi fissem il-Prim Ministru Robert Abela, fissem il-Deputat Prim Ministru Chris Fern u fismi nirringrazzja d-delegati tal-partit għal vot sabiħ ta' fiduċja li tawna il-bieraħ. Xi ħaġa li napprezzaw immens u kienet importanti wkoll għalina wara l-ħidma li saret sabiex inkomplu naħdmu issa il-qudiem għal dak li għandna qudiemna. U kif qal il-Prim Ministru propju ftit ilu waqt l-attività tal-ewwel ta' Mejju naħseb wera b'mod ċar li l-elezzjoni ġiet u għaddiet, il-Gvern Laburista huwa impenjat qed jilqa' l-isfidi li għandna u impenjat biex nibdew nimplementaw il-manifest elettorali, tkellem ukoll fuq il-budget għalkemm għadu l-bot dak bat sinjal li l-Gvern diġà qed jaħseb fuq il-budget tas-sena 2023 u l-poplu Malti wawċi moħħu mistrieħ li għandu gvern li qed jilqa' anke f'mument diffiċli għad-daqqiet li ġejjin minn barra biex iħalli l-familji Maltin wawċin u n-negozji Maltin wawċin komdi u mixjin il-qudiem. Diskors ieħor b'saħħtu llum tal-Prim Ministru ta' pajjiżna u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Mela grazzi Daniel Mikallef, il-birthday boy. Renda sabiħ li jkollok il-birthday fl-ewwel ta' Mejju ta'. Qed jgħoddi Skont, imma. Imma llum hija tal-qalbek hawnhekk. Jien dejjem ngħid l-isbaħ ġurnata tas-sena, mhux għax birthday, imma għax vera l-ewwel ta' Mejju hija festa speċjali. Le, imma kemm insemmi qabel. Il-Kumitat ta' Birżebbuġa ma setax ikun magħna llum, ġabar is-somma ta' 2012 euro. Irrid nirringrazzja apparti il-Kumitat kollu, George Zara u l-Kumitat, il-helpers Anna Xkembri, Rita Fajenza, Ivana Bela Grek u numru ta'
persuni oħra li mhumiex fil-kumitat, irrid insellem ukoll ma kienx hawnhekk illum imma il-ħsibiet tagħna magħha l-Sharon Tanti ta' Birkirkara li taħdem ħafna illum ma setax tkun magħna. Is-somma ħanħabbar iktar tard. Ok, ħansomma naqa' bis-suspans. Tajjeb. Mela nħabbru l-somma sa issa aktar tard, però ma jfissirx li wasalna. Ħanistidinkom biex tkomplu ċemplu ġvera Etienne kemm huwa importanti li jkomplu jagħtu d-donazzjoni tagħhom. Aħna qegħdin inħallu n-numri tat-telefon fejn intom tistgħu tagħtu d-donazzjonijiet tagħkom lill-Partit Laburista fejn tistgħu tinvestu dik id-donazzjoni tagħkom u nħeġġukom sabiex tagħmlu dan permezz tat-telefonati jew inkella direttament jekk forsi għadkom qegħdin barra u qegħdin issegwuna jew inkella ser toħorġu aktar tard sabiex tiġu hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u tħallu d-donazzjoni tagħkom tinvestu hawnhekk fil-Partit Laburista. Ser imorru għal klipp qasira sabiex narġgħu nieħdukom għal ftit memorji osra mill-Belt Valletta għal dak li ġara aktar kmieni, imbagħad narġgħu mmorru fuq in-naħa l-oħra tat-telefonati fejn qegħdin tgħaddu d-donazzjonijiet tagħkom lill-Partit Laburista. Se nkunu qegħdin nibdew naħdmu fil-ġimgħat li ġejjin u nkomplu fix-xhur li ġejjin dwar kif sejrin nagħtu l-ewwel imbuttatura kbira lill-manifest elettorali Malta flimkien. Lesti biex niġġeddu u nibqgħu noħorġu b'idejat ġodda flimkien magħkom. Hekk biss nistgħu nibqgħu il-futur flimkien irridu nkomplu fit-triq li bdejna tant snin ilu. Pajjiż li jkun wieħed aktar ġust, pajjiż li jkun wieħed aktar ħanin. Għawdex u Malta isbaħ, għawdex u Malta fejn kulħadd jista' jaspira u jikseb l-aspirazzjoni tiegħu. Għawdex u Malta flimkien. Ġejna fil-qalba tal-maratona Etienne li hawnhekk verament il-qalba tal-maratona fejn anka inkomplu nirċievu id-donazzjonijiet. Kull telefonata li tidħol tfisser donazzjoni u investiment fil-Partit Laburista. Ekku, u aħna ta' dan l-investiment li jintom qegħdin tagħmlu, aħna qegħdin irreġistraw kull telefonata li qiegħda tidħol hawnhekk u mbagħad nuru qatt ta' rikonoxximent xi ħadd minnkom ikun qiegħed jirbaħ wieħed mill-att rigali li l-Partit Laburista ħejja sabiex ikun qiegħed jgħid grazzi. Għalhekk inħeġġukom sabiex iċċemplu tgħinu lill-Partit Laburista u mhux biex tkunu qegħdin tgħinu lill-Partit Laburista ma permezz tad-donazzjoni tagħkom inti li qiegħed issegwina mid-dar tirrikonoxxi il-ħafna tajjeb illi jagħmel mal-poplu Awċi u Malti il-Partit Laburista. Mhux bil-fors illi forsi kien hemm xi ħaġa li laqtet lilek direttament imma bla dubju li xi ħadd minn tal-familja tiegħek illi ibbenefika u gwadanja mill-ħafna miżuri li l-Partit Laburista wettaq. Ser nieħu kumment tal-Ministru Byron Camilleri jekk jippermettu ilu it-telefon, issa jħodulek Matthew, Ministru, ħanresaqlek dan il-mikrofonu, l-appell tiegħek u biex tħeġġeġ lin-nies biex jibqgħu jinvestu. Jiena niddejaq ngħid jagħtu donazzjoni imma jinvestu fil-Partit Laburista u jirrikonoxxu l-ħidma kbira tal-Partit Laburista. Illum għalina bħala Partit Laburista din hija ġurnata speċjali għaliex l-ewwel ta' Mejju għalina speċjali għax il-Partit Laburista twaqqaf mill-ħaddiema. Però matul is-snin ġo fina bdejna wkoll għaliex inftaħna bħala Partit Laburista u llum ma nippreżentawx biss il-ħaddiema iżda nippreżentaw lis-soċjetà kollha Maltija Awċija. Però ovvjament bħala partit għalina l-ħaddiema huma importanti ħafna. U matul dawn is-snin li jenna fil-gvern u rejna kemm għalina l-ħaddiema huma importanti, kemm meta tajna il-ġranet tal-lif li sarqhom ħadd ieħor, kemm meta żidna l-minimum wage, bħala Ministru tal-Intern meta tajna ftehim kollettiv il-korpi dixxiplinati kollha tajjibna l-kundizzjonijiet tagħhom id-drittijiet tagħhom. Però mbagħad li l-ħaddiem bħala gvern tajna ħafna u jeħtieġ anke kif qal il-Prim Ministru llum ħanibqgħu spalla ma' spalla mal-ħaddiem u nibqgħu nagħtuh l-aħjar lill-ħaddiem. Però llum ukoll qed nagħmlu maratona ġbir ta' fondi għall-Partit Laburista. Il-partit li tant tagħna sodisfazzjon matul dawn l-aħħar snin, l-aħħar sodisfazzjon kbir li tagħna kien ftit iktar minn xahar ilu meta għat-tielet darba kellna rebħa elettorali li hija massiva li kien kbira ħafna fejn il-poplu tagħna appoġġ qawwi ħafna.
U llum allura l-Partit Laburista jeħtieġ nirringrazzjaw ftit lura għaliex il-Partit Laburista tagħna ħafna sodisfazzjon u billi nagħtu ftit donazzjoni aħna lill-Partit Laburista nkunu nistgħu nkomplu ninvestu f'dan il-partit u qed nassiguraw li l-Partit Laburista jkompli jissaħħaħ, il-Partit Laburista jkompli jirreġenera ruħu u l-Partit Laburista li jkompli jiġġedded. Allura inħeġġukom għatu donazzjoni żgħira lill-Partit Laburista fl-istess ħin li niċċelebraw Jum il-Ħaddiem. Grazzi Byron. Infakrukom illi qegħdin noħdulkom id-dettalji. Għal-kumment, raddejna lura dawk il-lif li kienu jintilfu. Illum Jum il-Ħaddiem. Illum il-Ħaddiem għandu jirrikonoxxi dan il-ġest li jagħmel il-Partit Laburista illi tagħna il-ġranet li kienu jinsertaw fit-tmiem il-ġimgħa. Etienne, rridu nikkonkludu hawnhekk għaliex irridu morru għal ftit minuti ta' riklami u mbagħad insegwu l-fatti tal-ġurnata, il-bulettin ta' One News. Ir-rapport tat-temp qed jiġi miġjub lilkom minn Bank of Valletta, il-pen lejn is-suċċess tiegħek. It-temp għal-għadha mistenni jkun ftit imsaħħab li jsir pjuttost imsaħħab sa filgħaxija, viżibilità tajba. Riħ moderat mill-Majistral li jdur moderat għal ftit qawwi mill-punent Majistru. L-ogħla temperatura 20 grad Celsius, l-inqas 14 grad, indiċi UV 8. Baħar ħafif għal moderat lokalment moderat f'xi waqtiet, imbagħad baxx mixlok il-vant li jsir mill-vant. Temperatura tal-baħar 17 grad Celsius. Dan huwa temp għal 5 tim li ġejjin, it-tlieta l-biċċa l-kbira msaħħab, l-erba' xemxi, il-ħamis birrieħ, il-ġimgħa l-biċċa l-kbira msaħħab u s-sibt il-biċċa l-kbira msaħħab. We do it better. We do it better than the competition. We do it better. Gawdi minn konnessjoni b'saħħitha. Bil-Go Easy Buy tista' takkwista mobile li jaħdem bil-5G u tifranka sa 249 euro. Termini applikaw. Jiena provajt il-ħaxix ifriżat u organiku tal-Ardo. Imkabbar skont l-standards tal-Unjoni Ewropea b'mod organiku mingħajr pestiċidi u kimiċi li huma taħsara għal saħħtek u għall-ambjent. Ardo Organic huma prodotti tajbin għall-familja tagħna u joffru l-benefiċċji kollha biex jikkumplimentaw ħajja aktar b'saħħitha bi prezz raġonevoli. Ardo Organic, ħaxix ifriżat, tajjeb għal saħħtek u għall-ambjent. Indomie Cup Noodles. My choice every time. 5 online meetings later, the four-legged PAs want a break. So, it will be lunch for 3 at 2 p.m. Luckily, to help lower cholesterol with plant stanols, you need just 1 Benecol yogurt drink a day. You're 1 a day, as simple as that. Benecol. Għalina l-Maltin il-qaqoċ żgur li huwa favorit. Iżda ma tantx nikluh spiss għax insibuh biss waqt l-istaġun. Fi ħafna xogħol biex lestih u jekk trid il-qlub biss taħli 3/4 minnu. U għalhekk jiġi jiswa ħafna.
Issa mill-kċina ta' Tzija għandhom lub tal-qaqoċ ifriżati u lesti biex tikollhom, bla m'għandek bżonn tqaxxar u bla ħela. Mhux biss ħin tifranka, iżda flus ukoll għax jiswa biss terz tal-prezz ta' lub friski. Barra minn hekk, mill-kċina ta' Tzija għandhom ukoll prodott magħmul għal palat Malti. Lub tal-qaqoċ, ful imqaxxar u biżelli f'pakkett wieħed lesti biex tikollhom permezz tal-prodotti mill-kċina ta' Tzija. Every morning deserves some tenderness. The new Milka hazelnut spread. Tajjeb li dejjem ikollok l-aħjar konnessjoni possibbli. Skużawni, imma tnattilek ċef. 1000 megabit kull sekonda, fiber powered internet id-dar. Tiri ċans, qed nistriħu m'għandix idea kien tirlura. U 5G fuq il-mobile. Kieżar kiet inkominu ra kien għandu n-nies. Suppost ġejna l-kwiet u ġajlu sija jitkellem mammu. Dan, come on! Servizz eċċellenti u installazzjoni fi żmien jumejn. Bieħ bukjajt online. Għajt isibu għad-dar. Melita, inspired by people like you. Breakfast bickering is a butler's discretion. All family but Granny show much ill affection, so sister intervenes and makes a suggestion to buy a new mattress from Mattress Collection. Oh, Mattress Collection. Sale now on. Mill-kċina ta' Tzija Freschezza, insalata friska maħsula bi prezz għal but ta' kulħadd. Il-Bank of Valletta PLC hija regolata mill-MFSA u liċenzjata biex toffri l-kummerċ bankarju f'termini tal-att dwar il-kummerċ bankarju. Dirett minn wan dawn huma l-ġrajiet ewlenin. Waqt il-pandemija qudiem l-isfidi bla preċedent li din ġabet magħha, jum il-ħaddim kien qed jiġi ċelebrat kull jum. Għal dan il-Prim Ministru Roberta Bela waqt ċelebrazzjoni tal-Festa tal-Ħaddiema fil-Belt Valletta. Jitkellem b'ton determinat favur li l-Moviment Laburista jibqa' forza b'saħħitha favur ix-xogħol. Fil-jiem li ġejjin kull min għandu aktar minn 65 sena sirċivi appuntament biex jekk irid jieħu tieni doza tal-booster kontra l-COVID-19. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jażel li ma jgħidx il-verità kollha dwar id-dejn tal-partit fi sforz biex ma jieħux fuq ir-responsabilità tas-sitwazzjoni finanzjarja u nuqqasijiet jiġu assoċjati ma ta' qablu. Malta għandha l-ewwel restorant akkreditat bħala li jagħti każ il-bżonnijiet tal-klijenti bl-awtiżmu. Is-sema ta' fuq il-port il-kbir tinbidel ftila l-spettaklu koordinat ta' kuluri. Jiġi fit-tmiemu il-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar. Sinjuri, nselmilkom nilqakom magħna għal dan il-bulettin tal-aħbarijiet. U din folla sabiħa ta' familji Maltin u Għawċin li ma qatawx qalbhom mit-temp u marru biħġarhom fi Pjazza Kastilja il-Belt għaċ-ċelebrazzjonijiet ta' jum il-ħaddiem, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela
tkellem b'ton determinat favuri li nibqgħu forza b'saħħitha favuri x-xogħol. Fl-aħħar 3 snin jum il-ħaddiem ma ġiex iċċelebrat bil-mod tradizzjonali kif nafuh fil-pjazzett. Iżda fi kliem il-Prim Ministru il-ħaddiem ġie ċelebrat ma' kull jum li għadda, speċjalment quddiem l-isfidi bla preċedent li ppreżentat il-pandemija. Quddiem folla kbira fi Pjazza Kastilja li fosta spikkaw l-win tal-bandiera Maltija, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela tkellem dwar l-irwol ta' kull ħaddiem f'pajjiżna biex jitfassal u jitwettaq futur aħjar. Waqt l-ewwel attività tal-massa f'jum il-ħaddiem wara 3 snin minħabba l-pandemija, il-mexxej Laburista tkellem dwar il-ħaddiema u d-deċiżjonijiet kruċjali li ttieħdu fl-aħħar snin biex il-ħobża ta' kuljum ta' kull wieħed u waħda minnha tiġi protetta. Dan wassal biex illum għall-ewwel darba f'pajjiżna għandna inqas minn 1000 persuna tirreġistra għax-xogħol. Illum huwa l-aktar li jistgħu jiċċelebraw nies jum il-ħaddiem għax qatt daqs illum ma kien hawn ħaddiema f'dan il-pajjiż. Kważi 275,000 ħaddiem. Ikkumparati mal-2013 qed nitkellmu fuq 100,000 ħaddiem iżjed fis-suq tax-xogħol. Il-Prim Ministru qal li ftit aktar minn xahar ilu il-poplu warrab fil-ġenb il-politika tal-passat u għażel ir-rebbija mwiegħda mill-Partit Laburista ta' bidu ta' perjodu sabiħ għal pajjiżna. Flimkien bis-sem ta' kull ħaddiem dan il-futur jista' jitwettaq. Li nistgħu ngħidu bi kburija u li minkejja li fl-aħħar 3 snin ma ċċelebrajniex jum il-ħaddiem fil-pjazzett, li l-ħaddiem iċċelebrajnieh ma' kull jum illi għadda. Iċċelebrajnieh bid-deċiżjonijiet li ħadna biex inħarsu l-impjiegi, biex ma nitfawx fuq il-ħaddiem biżijiet ġodda. Dr. Abela semma diversi investimenti u miżuri fl-edukazzjoni li għandhom lan li jtejbu l-ħiliet għal xogħlijiet ta' kwalità. Semma kif is-sena l-oħra, meta konna għadna f'pandemija, kien hawn 300 miljun euro f'investiment ġdid u għalhekk l-importanza tal-edukazzjoni għaliex ix-xogħol li qed jinħoloq iħallas tajjeb. Semma proġetti kbar fis-settur tal-manifattura u niċċeċ ġodda bħal farmaceutika, elenka wkoll oqsma bħal avjazzjoni u l-mediċina. Dil-ġimgħa stess kellna l-Awtorità tal-Mediċini illi evalwat u approvat 2 liċenzji oħra fil-qasam tal-kannabis mediċinali li se jkunu qed joħolqu impjiegi anzi ngħidulhom jiena karrieri speċjalizzati. Imbagħad ir-riċerka u l-iżvilupp illi saru ċentrali fuq qsma tax-xjenza u t-teknoloġija u s-sostenibilità li huma niċeċ ta' tkabbir ekonomiku kbar għal pajjiżna. U li jedna għandhom futur sabiħ, xogħol ta' kwalità, xogħol li se jiftħilhom orizzonti ġodda. Jiem qabel tisok tal-ħidma parlamentari b'tim ġdid, frisk u b'esperjenza, il-Prim Ministru qiegħed aktar ħidma biex dan il-pajjiż ikollu l-prosperità ġdida li tant tixraqlu. Dan billi l-1000 proposta li ġew ippreżentati quddiem il-poplu ftit aktar minn xahar ilu jieħdu l-ħajja u jitwettqu. Fil-budget illi ġej se nkunu qegħdin nibdew naħdmu fil-ġimgħat li ġejjin u nkomplu fix-xhur li ġejjin dwar kif sejrin nagħtu l-ewwel imbuttatura kbira lill-manifest elettorali Malta flimkien lesti biex niġġeddu u nibqgħu noħorġu b'idea ġodda flimkien magħkom. Hekk biss nistgħu nibqgħu il-futur flimkien irridu nkomplu fit-triq li bdejna tant snin ilu. Pajjiż li jkun wieħed aktar ġust, pajjiż li jkun wieħed aktar ħanin. Għawdex u Malta isbaħ, għawdex u Malta fej kulħadd jista' jaspira u jikseb l-aspirazzjoni tiegħu. Għawdex u Malta flimkien. Nirringrazzjakom.
Fid-diskors tiegħu fi Pjazza Kastilja, diskors li għal darb'oħra xehet il-viżjoni, l-ambizzjoni u d-determinazzjoni li wettaq il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela wiegħed li gvern immexxi minnu se jibqa' jkun ta' spalla għal familji, għal ħaddiema u għan-negozji Maltin u Għawċin bħalma kien fl-aħħar sentejn ta' pandemija. Bid-diskors tiegħu illejla fi Pjazza Kastilja Robert Abela temm il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista li matula fl-aħħar jumejn id-delegati tal-partit taw konferma b'saħħitha fit-tmexxija Laburista. F'jum il-ħaddiem quddiem il-familji li mlew Pjazza Kastilja l-Belt biex jisimgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru, Robert Abela tal-kelma tiegħu li l-familji u n-negozji Maltin u Għawċin se jibqgħu jsibu gvern ta' spalla. Dan bħalma diġà sabu fl-aħħar snin quddiem sfidi kbar u bla preċedent. Dr. Abela qal li bħalma għamel fl-aħħar snin dan il-gvern se jibqa' jieħu id-deċiżjonijiet. Sa dil-ġimgħa stess, il-Kabinett tal-Ministri approva għajnuna diretta lill-importaturi biex iżommu stabbli il-prezz ta' tqiq. Prezz, anzi prodott tqiq li jintuża f'bosta affarijiet essenzjali u din ħbib tiegħi kienet għajnuna li tlaħħaq il-miljuni ta' euro. U tajnija bil-kundizzjoni li tagħmel tajjeb għall-effetti tal-gwerra. U biex ma jollux il-prodotti li huma jbijaw. U mhux biss. Fl-aħħar xhur, fl-aħħar ġimgħat, fl-aħħar xhur ukoll konna diġà għenna bis-saħħa lill-importaturi tal-ġwies għall-istess għan biex inrażnu kemm jista' jkun il-prezz tal-inflazzjoni. Il-Prim Ministru spjega kif fl-Ewropa l-inflazzjoni laħqet l-ogħla rati li qatt ġew osservati fl-istorja. F'Malta wkoll kien żieda, iżda r-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna hija kważi n-nofs ta' dik fl-Ewropa. Dr. Abela fakkar kif l-akbar rata ta' inflazzjoni fl-istorja ta' pajjiżna kienet fl-2008 u din hija l-akbar xhieda ta' kif il-Gvern Laburista jagħmel minn kollox biex jipproteġi lil ħaddiem. Taħt amministrazzjoni nazzjonalista, is-sors ta' tbatija kien ikun il-Gvern innifsu. Taħt amministrazzjoni Laburista, is-sors ta' sostenn huwa l-Gvern. Din hija d-differenza bejn is-suċċess u l-falliment. Aħna l-Gvern tal-poplu li jemmen fil-poplu u li jaħdem għalih. U għax namlu dan, għax ninvestu u mhux nixxaħħu, għax l-ispiża li bnija f'investiment minflok pajjiżna jmur lura, pajjiżna ikun jista' jibqa' miexi dejjem il-qudiem. Il-mexej Laburista fakkar f'dak il wijat sa mill-ewwel momenti li ngħata l-ewwel mandat tiegħu li jservi b'umiltà. U qal li l-bieb huwa miftuħ għal kulħadd għal kull min għandu x'joffri lil pajjiżna. Ejja nelbu x-xettiċiżmu. U hemm mezz wieħed kif telbu x-xettiċiżmu, attiviżmu. Li meta jħalli r-riżultat mixtieq jagħmilna sodisfatti li qed inħajlu pajjiż aħjar mhux biss għalina, iżda wkoll għal ġenerazzjonijiet futuri. U lilkom illi appoġġjajtu lill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Dik għażla illi nirrispettawha. Però nafsew ukoll li fostkom illum hemm nies illi jinsabu diżappuntati bil-Partit Nazzjonalista aktar milli kontu sa qabel is-26 ta' Marzu. Tħallux dak id-diżappunt iwaqqafkom milli tikkontribwixxu għal pajjiż. F'messaġġ skjett imma ċar il-Prim Ministru qal li hu flimkien mal-Kabinett jinsabu ffukati biss fuq kif se jkompli jinħoloq il-ġid. Biex dan isir għal Robert Abela irridu naħdmu flimkien Għawċin u Maltin kollha, rispettivament mit-twemmin politiku. Il-fiduċja li ksibna fl-elezzjoni ġenerali lilna imlietna b'aktar enerġija u aktar ħeġġa biex naħdmu iżjed. Mill-bqija iżda ejja nibqgħu saqajna mal-art. Fl-istess ħin illi urejna li dan il-moviment għadu b'saħħtu u se jibqa' b'saħħtu. Nemmen ukoll illi ma' kull ġurnata dan il-moviment jista' jkompli jissaħħaħ. Kull filgħodu
nistqar magħkom li meta nidħol għax-xogħol hawn f'dan il-bini ta' warajja, nidħol bil-ħsieb f'moħħi li kull ġurnata hija ġurnata ġdida fejn irridu naħdmu għal fiduċja tal-poplu tagħkom daqs l-ewwel ġurnata. Fil-qofol tad-diskors tal-Prim Ministru spikkat it-tema ta' Malta flimkien, l-istess tema li tat lill-Partit Laburista, l-akbar rebħa elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. Il-ħidma flimkien bl-umiltà hija dik li se tfassal futur isbaħ għal pajjiżna. Bandisti li jiffurmaw parti mill-banda tal-Partit Laburista illum ħarġu bi grinta li ma bħala waqt iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Partit Laburista għall-ewwel ta' Mejju. Wara sentejn neqsin il-bandisti volontarji ħolqu briju fl-aktar jum sinonimu ma' din l-aktar festa importanti għal din il-banda. Il-banda tal-Partit Laburisti la ffurmata 94 sena u llum tiġbor fiha madwar 200 bandist. Wara sentej pandemija, l-bandisti tal-banda tal-Partit Laburista kienu ħerqana biex jirritornaw lura bil-kbir biex joħolqu l-briju permezz tad-daqq tagħhom. Il-banda tal-Partit Laburista jimżewqa b'madwar 200 bandist li b'mod volontarju jagħtu spettaklu waqt attivitajiet ta' ċelebrazzjoni organizzati mill-partit fejn One News tkellem mas-sur mast tal-banda, David Aġus, dwar il-ħidma tal-banda. Nieħdu ħsieb aħna għal ċertu events li jkun qed jitella l-partit li jitolbuna biex nagħtu s-servizz tagħna, hemmhekk aħna nippreparaw biex naqdu l-bandisti l-ewwel nies, ovvjament għax inti għal kull servizz tittar minnu disponibbli, u koll għal kull tip ta' servizz, ġifieri pereżempju bħallum fl-ewwel ta' Mejju il-banda tagħmel dak il-marċ tradizzjonali tal-belt li huwa sinonimu mal-banda tal-partit għax hemmhekk ikollna kontribut qawwi minn mużiċisti. Qal li l-banda bħalissa qed tippjana biex f'Novembru torganizza kunċert fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Dan il-kunċert se tkun qed tisponi mużika kemm klassika kif ukoll kontemporanja. Aġus li ilu jmexxi l-banda tal-Partit Laburista għal dawn l-aħħar 23 sena mill-20 ta' Marzu tal-1999 spjega kif din il-banda nata l-bidu tagħha 94 sena ilu. Tul dawn is-snin kollha rat ħafna wuċuħ differenti u talent bil-bosta. Iżda aktar minn hekk rat imħabba u dedikazzjoni bla qis. Bħalissa l-volontarjat nafu wkoll wara il-pandemija li laqtitna ħa daqqa ta' ħarta u ovvjament bis-sem tagħna u bil-persistenza nkomplu nsaħħu dal-volontarjat biex is-soċjet di laqda tibqa' hemmhekk u dal-kumitat jibqa' hemmhekk bħala mod ħaj u jibqa' dej tul daw is-snin li ġejjin ukoll. U bħalissa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista dejja maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Laburista. Preżenti hemm il-kollega Stefan Bajada li se jingħaqad magħna biex jgħidilna l-aħħar appelli minn hemmhekk. Stefan, insellimlek. Ekku insellimlek Trisha u insellem l-segwaċi kollha ta' One News kif qed tajjeb intina propju il-lejla ninsab fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn baqa' biss ftit sigħat sabiex tintemm il-maratona ġbita fondi lill Partit Laburista qed jorganizza propju llum fjum il-ħaddiem. Propju fejni għandi lill-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Tart. Ramona, insellimlek. X'inhu l-appell tagħkom bħala Partit Laburista lin nisem barra fuq kollox lil tim Malta u anke forsi l-atmosfera llejla hawnhekk? Ekku, iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista reġa' fetaħ il-bibien tiegħu sabiex min irid jintaqa' magħna iktar il-qudiem ukoll ikollna issa lill-familja Bela, qed jiġu l-kumitati, qed jiġu wkoll familji hawnhekk sabiex ikunu jistgħu jesperjenzaw l-atmosfera sabiħa li hawnhekk. Hija atmosfera ta' persuni ħafna minnhom volontarji li ħadmu kemm fl-elezzjoni ġenerali kif ukoll qegħdhom qed jaħdmu issa fl-attivitajiet fid-diversi attivitajiet tal-partit biss dan il-weekend kellna wkoll il-konferenza ġenerali li ma' konferenza ġenerali intemmet bil-attività tal-ewwel ta' Mejju li kienet indirizzata mill-Prim Ministru Roberta Bela fi Pjazza Kastilja u issa qed nitolbu sabiex kulħadd mill-ftit li jista' ikompli jikkontribwixxi għall Partit Laburista, speċjalment issa wkoll li kemm it-tim ta' tmexxija kif ukoll it-tim ta' amministrazzjoni kienu konfermati permezz ta' din il-konferenza ġenerali imess li nibdew nippjanaw għall-futur u wkoll tibda l-ħidma mill-ewwel għall appuntamenti elettorali li hemm bżonn.
aktar minn hekk allura jiena nixtieq l-ewwel ħaġa nibda bir-ringrazzjament, nirringrazzja u nista' nħabbar li s-somma s'issa milħuqa hija ta' 142,000. Dan huwa grazzi għal ħafna xogħol tal-kumitati, għal ħafna nies li qed iċemplu hawnhekk. L-appell tiegħi huwa biex tkomplu ċemplu issa għandna hawnhekk sal-11 ta' filgħaxija tafu speċjalment illum f'jum il-ħaddiem li meta l-poplu Malti u Awċi jinvesti fil-Partit Laburista qed jinvesti f'Malta ta' aktar xogħol, ta' aktar opportunitajiet, ta' aktar drittijiet għal Maltin u l-Awċin kollha. Grazzi hemmhekk lill President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Tartrisha, jiena dak kien kollox minn ħati live miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Stefan Bajada l-One News inselmilkom. Grazzi ħafna Stefan anki tal-kollegamenti li tajtna u tajt l-segwaċi ta' One tul il-jum brabta mal-festa ta' jum il-ħaddim. Intant din is-sena ċelebrazzjoni ta' jum il-ħaddim kella wkoll is-sinifikat ta' ċelebrazzjoni tal-ħruġ mill-pandemija. Id-Deputat Prim Ministru, Ministru tas-Saħħa Chris Fearn dalgħodu kompla jitkellem dwar il-pjan ta' Malta biex tasal biex eventwalment tneħħi kull miżura marbuta mal-Covid u nerġgħu nibdew ngħixu il-ħajja bil-mod kif konna nafu qabel il-pandemija. Naraw id-dettalji. Fil-jiem li ġejjin, kull min għandu aktar minn 65 sena si jirċivi appuntament biex jekk jixtieq imur jieħu t-tieni doża tal-booster kontra l-Covid-19. Meta ħabbar dan il-ħadd filgħodu waqt il-programm Paper Scan fuq One, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn qal li dan qed isir biex dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà ikunu protetti. Fil-ġimgħat li għaddew it-tieni booster kien qed jingħata lil persuni b'immunità baxxa li residenti fid-djar tal-anzjani u lill-anzjani li għandhom aktar minn 80 sena. Fil-ġurnati li ġejjin dawk il-persuni li għandhom minn 65 sena u l-fuq, anke għandek il-fuq minn 80 u għadek maħattix, ħaniftħu l-invit li min irid jieħu t-tieni booster jista' juħodha wkoll. Chris Fearn spjega l-importanza tat-tilqim għal dawk l-aktar vulnerabbli frott l-effettività tad-doża addizzjonali. L-ewwel booster hija tajba ħafna u naqset ħafna mhux biss li tieħu l-marda, xorta tista' toħodha, naqqas il-riskju ma xorta tista' toħodha, imma tnaqqas ħafna l-konsegwenzi tal-marda. Ġifieri aħna minkejja li kellna numru għax żmien kienu qed jolgħu fil-komunità, jsiru ġnieżnin, l-ITUs dejjem bqajnek 3 pazjenti, 2 pazjenti, llum għandna 2. Illi fisser li anka jekk toħodha ir-riskju li jkollok mard serju x'kien, dak x'kien għax ħabba l-booster. It-tieni il-booster komplittik naqra iżjed. Id-Deputat Prim Ministru fakkar li mit-2 ta' Mejju se jkomplu jonqsu l-miżuri marbuta mal-pandemija. Fost l-oħrajn, il-maskri mhux se jibqgħu obbligatorji ħlif fl-isptarijiet, fid-djar tal-anzjani, fil-kliniċi tal-gvern u fuq titjiriet. Dan, naturalment, ma jfissirx li se jkunu projbiti. Chris Fearn saħa li kulħadd għandu jieħu ħsieb saħħtu. Jekk inti tilbes maskara għax forsi ħatmur iżżur rabat li huma morda jew li huma anzjani u trid forsi tipproteġihom. Jekk inti ħatmur fejn hemm ħafna nies u tixtieq li tilbes maskara dak il-ħin, mhux tal ħadd musidek tal-li sewwa tagħmel għax nafu li l-maskri jipproteġu, verament, mhux kontra l-Covid biss, imma anke minna sentej prattikament meta konna bil-maskri obbligatorji kullimkien, illi ma kellniex influenza. It-tfal għal ħafna għal daw sentej, il-mart respiratorju naqas ħafna. Fuq kollox, Chris Fearn saħa li triq il-qudiem fil-kuntest tal-pandemija għandha tkun li kulħadd ikun responsabbli tiegħu innifsu. Meta waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista l-ħadd li għadda, il-kap tal-Partit Bernard Grech tkellem dwar id-dejn kbir li għandu il-partit tiegħu għażel li ma jsemmix is-somma totali tad-dejn u jaħbi parti minnha. Skont sorsi fid-Dar Ċentrali, Grech għamel dan biex ma jieħux fuq ir-responsabilità tas-sitwazzjoni finanzjarja. B'tali mod li n-nuqqasijiet jiġu assoċjati ma' 3 snin kemm dam fil-kariga il-predeċessur tiegħu Adrian Delija qabel tqaċċat minn postu f'Ottubru tal-2020. Rapport ippubblikat fuq il-faċċata tal-Gazzetta Kulħadd jispjega kif skont sorsi fil-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-partit Bernard Grech għażel li ma jgħidx il-verità kollha dwar id-djun tal-partit sabiex in-nuqqasijiet ma jiġux assoċjati ma' tmexxija tiegħu. Iżda ma' 3 snin kemm dam fil-kariga il-predeċessur tiegħu Adrian Delija qabel tqaċċat minn postu f'Ottubru tal-2020.
Jirriżulta li l-ġimgħa li għaddiet, il-kap Bernard Grech ma kienx onest mal-Kunsill Ġenerali tal-partit tiegħu stess meta ħabbar iċ-ċifra ta' 32 miljun euro dejn. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li meta indirizza lill-ogħla organu tal-partit tiegħu bħallum ġimgħa, Bernard Grech għażel li ħalli barra is-somma ta' madwar 8 miljun euro oħra dejn ta' ċedoli mill-iskema imnedija mill-predeċessur tiegħu Simon Busuttil fl-2017 u wkoll li max li l-partit irid iħallas fuq dik is-somma. Wara d-dikjerazzjoni ta' Bernard Grech dwar id-dejn tal-Partit Nazzjonalista, f'tal-pjetà bdiet tiġri l-kelma li ċifra msemmija ta' 32 miljun euro ma kienx veritiera. Il-fazzjoni tal-ex kap Adrian Delija, speċjalment dawk li appoġġew il-ħidma ta' ġbir ta' fondi li kienet iwettaq il-viċi kap Robert Arrigo, irrimarkaw kif il-ftit titjib finanzjarju li kien beda jseħħ sa sentejn ilu sfaxxa fix-xejn minn feċ fix-xena Bernard Grech, il-mażul tal-establishment. Skont analisti finanzjarji, fil-waqt li taħt Adrian Delija sitwazzjoni kienet bdiet ġejja għall-aħjar tant li l-partit kien irreġistra bilanċ pożittiv, issa li d-dejn huwa id-doppju tal-valur tal-proprjetà li għandu lanqas il-beħ tal-gażini ma jidher li jista' jkun biżżejjed biex il-Partit Nazzjonalista jiġi finanzjarjament vijabbli. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li fil-waqt li l-kap tal-partit ġimgħa ilu rid jagħti stampa tas-sitwazzjoni prekarja li jinsabu fiha bl-iskop li naffar kull kompetizzjoni fit-tellieq għal kariga ta' kap xi ħaġa li rnexxielu jagħmel, żamm misturin miljuni oħrajn biex ma jikxifx il-fatt li fi żmienu il-problemi finanzjarji splodew. L-ex Ministru Nazzjonalista Michael Falzon akkuża lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li qed jinganna lin-nies billi jiddevja l-attenzjoni minn fuq in-nuqqasijiet politiċi tal-partit għal fuq dawk finanzjarji u billi jneħħi responsabilità minn fuq spallejh u jitfaħħa fuq il-kapijiet ta' qablu. Aktar dettalji f'dan is-servizz. F'artiklu ta' opinjoni ippubblikat fil-Gazzetta Malta Today, l-ex Ministru Nazzjonalista Michael Falzon akkuża lil Bernard Grech li qed jinganna lin-nies meta qed juża l-gwaj finanzjarju tal-partit biex jiddevja l-attenzjoni minn fuq in-nuqqasijiet politiċi tal-istess partit. Michael Falzon ikkritika wkoll lil Bernard Grech ukoll talli fi kliemu qed jipprepara lil partitarji nazzjonalisti għat-telfiet li ġejjin fl-elezzjonijiet li jmiss tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew billi jneħħi responsabilità tat-telfa skunċertanti fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet minn fuq spallejh u jitfaħħa fuq il-kapijiet ta' qablu. Bil-mod kif ippreżenta m'hemm xejn ħażin bil-pożizzjonijiet politiċi tal-Partit Nazzjonalista u l-problemi qegħdin fin-nuqqasijiet finanzjarji. Dan huwa erq, sostna l-ex Ministru Nazzjonalista dwar Bernard Grech meta indirizza il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista meta fetaħ il-proċess għall-elezzjoni tal-kap ftit jiem ilu, Bernard Grech għażel li jagħmel enfasi kbira kemm fuq għandu dejn il-partit fi sforz biex jagħti l-impressjoni li raġuni ewlenija għaliex il-partit mar ħażin ħafna fl-elezzjoni li għaddiet ma kienx in-nuqqasijiet ta' tmexxija tiegħu, iżda s-sitwazzjoni finanzjarja li wiret minn ta' qablu. Osservaturi ikkummentaw li Bernard Grech lab din il-karta sabiex ikun jista' iżomm postu fis-siġġu ta' tmexxija tad-Dar Ċentrali, kemm billi jippreżenta lilu nnifsu bħala il-vittma tan-nuqqas ta' maniġġjar serju tal-kapijiet ta' qablu kif ukoll billi igerrex lil min seta' kellux interess li jtellaq miegħu. Bernard Grech ikkonferma aktar qasmiet fil-Partit Nazzjonalista u li hemm nies li qegħdin jaħdmu kontrih. Dan anki jekk se jtellaq waħdu fl-elezzjoni għal kap li qed issir fi sfond ta' diskors ta' Grech li fih iwaħħal ta' qablu imma mhux fih innifsu. L-għada li ħarġet uffiċjali li Bernard Grech se jittellaq waħdu, il-kap nazzjonalista mar fuq l-istazzjon tal-partit tiegħu u ammezza li fil-Partit Nazzjonalista qed ikomplu jiżdiedu l-intriċċi u l-qasmiet. Dan hekk kif iklimu anke jekk se jagħmel bħal Lawrence. Kunx hemm mandat b'saħħtu lejja f'din l-elezzjoni. F'intervista li fiha kien xogħod dwar l-allegazzjoni ta' Jason Azzopardi li l-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Grech se taħa xi flus biex tkun tista' tingħata proklama, Bernard Grech kompla jwaħħal ta' qablu u f'kulħadd barra fih innifsu għas-sitwazzjoni li jinsab fiha il-Partit Nazzjonalista u għat-telfa elettorali li ġarrab il-partit.
Quddiem id-diskors tiegħu fil-Kunsill Ġenerali li fih rid jaqta' kull kompetizzjoni u jaqta' qalb minn ħasiba li joħroġ l nofs, Bernard Grech ikkonferma dak li żvela One News aktar kmieni din il-ġimgħa, jiġifieri il-ġlied kbir u l-furur li qam wara li tefa' l-ħtija fuq il-ħaddiema tal-midja tal-partit. Iżda ħalla li Ray Bezzina u Chris Perugin jieħdu l-eluf. Mal-ewwel skoll kbir dawn it-tnejn dabru rashom. Biex benġilla fuq it-televiżjoni, Bernard Grech qal li għal dak li qal fuq il-Partit Nazzjonalista kellu reazzjonijiet imħalta. Kienu reazzjonijiet biex inkun onest imħalta. Intant kif qalulna s-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali fil-Partit Nazzjonalista qed tispikka apatija kbira. Tant li hemm nies speċjalment mill-fazzjoni ta' Adrian Delija li qed jgħidu issa jagħmelu u nħalluh jagħżaq waħdu b'referenza għal Bernard Grech. Oħrajn qed jibblukkaw ċerti toroq għall-kab, Bernard Grech innifsu jammetti dan. Dejjem se jsib xi tip ta' reżistenzi. Intant fis-qarrija maħruġa mill-Partit Nazzjonalista tard il-lejla ingħad wara li tlaqqa l-Kunsill Amministrattiv biex jiddiskuti b'urġenza allegazzjonijiet li jagħmel fuq il-midja soċjali l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ingħad li Azzopardi ngħata 24 siegħa ċans biex iressaq u jissostanzja quddiem il-Kummissjoni Etika, Dixxilpina u Midja Soċjali tal-Partit l-allegazzjonijiet li jagħmel. Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li ressaq mozzjoni f'dan is-sens u din ġiet appoġġjata b'mod unanimu mill-membri tal-Kunsill Amministrattiv. Is-sibt il-bieraħ fuq il-midja soċjali Jason Azzopardi allega li l-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech setaħa xi flus biex tkun tista' tingħata proklama. Se ngħaddu issa għal waqfa qasira ta' reklami jekk jogħġobkom ibqgħu magħna. When pain feels so bad, Panadol Extra Advance with Optizorb formulation fights 5 types of pain. Panadol Extra Advance. When pain is gone, life takes its place. Kun inti l-ispirazzjoni. Għamel dak kollu li tixtieq bil-Go Same Day Internet. U issa tieħu wkoll il-Go TV b'xejn minn 25 euro biss fix-xahar. Termini japplikaw. Fil-ġimgħa s-Servizz Pubbliku 2022 se jiġu organizzati sensiela ta' attivitajiet. Laqgħat mal-klijenti, konferenzi, attività oti ta' rikonoxximenti u premjazzjoni għat-tfal li ħadu sehem fil-kompetizzjoni X'tixtieq issir la tikber? Segwi aktar fuq il-paġna ta' Facebook mit-2 ta' Mejju sa' 7 ta' Mejju 2022 il-ġimgħa s-Servizz Pubbliku. Ninvestu fil-kwalità. Nilqakom lura magħna nkomplu b'aktar aħbarijiet u ngħaddu mill-ewwel għall aħbarijiet internazzjonali li għadhom iddominati minn dak li qed jiġri fl-Ukrajna. L-ewwel grupp ta' 20 persuna rnexxilhom jaħarbu mill-fabbrika tal-azzar f'Mariupol, l-aħħar parti tal-belt Ukrena li għadha kontrollata mit-truppi Ukreni. Dan l-ewwel grupp li telaq minn Mariupol wara li l-President Russu Vladimir Putin ordna li din iż-żona industrijali tiġi iżolata. Għadhom għaddejjin it-taħdidiet biex jiġu liberati madwar 1000 persuna ċivil li għadhom maqbuda ġewwa. Intant ir-Russja qed tavvanza fl-offensiva tagħha fil-Lvant. Intant l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti tal-Istati Uniti Nancy Pelosi iltaqet mal-President Ukren Volodymyr Zelensky fil-kapitali Kyiv. Fit-tweet filmati li juri lil Pelosi fit-toroq ta' Kyiv. Il-President Zelensky qal li l-Istati Uniti wrid appoġġ kbir għall-ġlieda tal-Ukrajna kontra l-aggressjoni Russa. Fil-frattemp, l-attriċi Angelina Jolie żaret b'sorpriża l-belt Ukrena tal-Lviv li wkoll tinsab taħt assedju mill-qawwiet Russi. Ritratti fuq il-midja soċjali juraw lil Jolie miexja lejn stazzjon tal-ferrovija biex tiltaqa' ma' diversi persuni li kienu sfurzati jaħarbu minn djarhom u sabu Ken fil-Lviv. Angelina Jolie kienet ferħa speċjali għall-Aġenzija tan-Nazzjonijiet Magħquda għar-Refuġjati li tgħid li aktar minn 12 miljun u nofs ruħ ħarbu minn djarhom fl-aħħar xahrejn. Dan in-numru jippreżenta madwar 30% tal-popolazzjoni tal-Ukrajna ta' qabel il-gwerra. Il-Gvernatur tal-Lviv qal li Jolie żaret ukoll skola u tkellmet mal-istudenti. Iltaqet ukoll ma' rifuġjati li kienu qed jaslu fil-Lviv bil-ferrovija u mal-volontira li kienu qed jilqawhom. Nadu issa għal ġabra ta' aħbarijiet mill-awli tal-qorti.
Olandiż ta' 35 sena nżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li nstab 130 kapsula b'sustanza allegatament kokaina fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Fil-qorti r-raġel tressaq fuq akkużi ta' importazzjoni, possess aggravat u traffikar ta' droga u wieġeb il-mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Libjan ta' 33 sena nżamm arrestat wara li l-ħadd tressaq il-qorti akkużat li flimkien ma' persuni oħra wettaq żewġ serqiet bi vjolenza fuq żewġ anzjani. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat kif ir-raġel allegatament wettaq żewġ serqiet ta' flus kontanti minn fuq anzjan ta' 71 sena fil-Marsa, filwaqt li t-tieni serqa saret minn fuq anzjan ieħor ta' 64 sena. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Fil-qorti ma saritx talba l-ħelsin mill-arrest minħabba li r-raġel m'għandux indirizz fiss f'pajjiżna. Filippin ta' 27 sena ġie multat 233 euro wara li fil-qorti wieġeb li ħati li fil-bigalja tiegħu kellu munizzjoni forma ta' balla. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat kif ir-raġel ġar balla miegħu minħabba li f'pajjiżu hija ikkunsidrata bħala xi ħaġa li ġġib ix-xorti. Intqal kif ir-raġel ammetta u kopera mal-pulizija. Fil-qorti ġie spjegat ukoll kif ir-raġel kien se jaqbad vjaġġ lejn il-Filippini sabiex jiżżewweġ u wara jerġa' jiġi f'Malta biex jaħdem. Raġel ta' Karnaġġun Skur qed jiġi mfittex mill-Pulizija biex jiskonta sentenza ta' ħabs mogħtija mill-Qorti ta' Għawdex. Fis-qarja l-Pulizija ppubblikat ritratt tiegħu u qalet li kull min għandu xi tip ta' informazzjoni dwar dan ir-raġel huwa mitlub jagħmel kuntatt mal-Pulizija anki b'mod anonimu fuq il-linji 21 4001 jew inkella 119. Malta għandha l-ewwel ristorant akkreditat biex jilqa' persuni fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Kull nhar ta' Tnejn u Ħamis f'ċertu ħinijiet, il-McDonald's tal-ajruport se jkollu atmosfera li toffri esperjenza ta' ristorant għal persuni bl-awtiżmu. F'dan il-kuntest ġiet inawgurata kamra apposta li tajn lit-tfal bl-awtiżmu u b'diffikultajiet sensorjali oħra. Naraw. McDonald's tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta sar l-ewwel restorant f'pajjiżna li ġie akkreditat bħala li jagħti każ il-bżonnijiet tal-persuni bl-awtiżmu wara li saritlu kamra apposta biex tilqa' tfal u persuni bl-awtiżmu u b'diffikultajiet sensorjali oħra. Il-liċenzja ta' postijiet bħal dawn qed inħareġ minn Prisms Malta, grupp ta' youth workers u youth leaders ta' esperjenza li naqdu flimkien biex joffru opportunitajiet ta' talim mhux formali liż-żgħażagħ. Il-kamra fir-restorant fi ambjent bidwal u livelli ta' storbju li huma speċifikament maħsuba biex jgħinu persuni fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Id-diżinn tal-kamra sar b'kollaborazzjoni bejn il-Prisms Malta u l-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tal-Awtiżmu. Il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Aġenzija Żgħażagħ ukoll taw l-appoġġ tagħhom għal din l-inizjattiva. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija li tieħu l-operat tal-McDonald's f'Malta, Peter Healy, qal li kull nhar ta' Tnejn u Ħamis bejn it-3 u l-4 ta' wara nofsinhar, ir-restorant se jkollu dwal aktar baxxi u inqas storbju. We will have no music in the lobby and people using the space will be able to benefit from this. This fully merges with McDonald's values when it comes to accessibility, openness and kindness. Mary Claire Testa minn Prisms Malta spjegat li dan kien proċess ta' sena li matulu diversi impjegati ħadu taħriġ professjonali biex issa huma ċertifikati bħala ambaxxaturi tal-awtiżmu. Dawn se jkunu libsin badges apposta u jkunu disponibbli għal klijenti biex jipprovdu aktar informazzjoni. Li kien sabiħ ħafna li apparti li għat-training ġew staff minn stabilimenti varji ġew ukoll nies mill-management u mill-HR. Saru wkoll ħafna site visits fejn fost oħrajn krejajna dan l-ispazju a quiet space fejn ukoll insibu sensory friendly toys u noise cancellation headphones. Apparti minn hekk saru social stories ukoll biex dak li ikun ippreparat u l-esperjenza tkun iktar tranquilla kif ukoll qed isir ħafna awareness raising fejn saru anka leaflets apposta biex jqajmu iktar kuxjenza dwar l-awtiżmu. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet li din l-inizjattiva għandha tkun ta' mudell għal ristoranti oħrajn biex huma wkoll jiddedikaw żoni speċifiċi għal persuni bl-awtiżmu. Dan il-proġett ta' Autism Friendly Spaces ikompli jieħu l-ħajja hekk kif issa ingħaqad l-ewwel restorant f'pajjiżna li huwa compliant biex joffri dan l-ispazju aċċessibbli għal persuni li huma fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Biżieda ta' dan ir-restorant f'Malta issa hawn b'kollox 10 stabilimenti akkreditati bħala autism friendly.
Illum fit-3 ta' wara nofsinhar Emma Muscat ħallit Malta lejn Turin l-Italja fil-vjaġġ tagħha lejn il-fażi finali tal-Eurovision Song Contest. Emma se tkanta l-kanzunetta I Am What I Am fit-tieni semifinali tal-festival li se ssir fit-12 ta' Mejju wara li rebħet il-festival f'pajjiżna bil-kanzunetta Out of Sight. Fl-14 ta' Marzu ħabbret li ma kinitx se tieħu sem b'din il-kanzunetta Out of Sight li rebħet il-Eurovision Song Contest biha. Hija kisbet il-massimu tal-punti motija mis-siġġurati u rebħet ukoll il-vot tal-pubbliku biex b'kollox kisbet 92 punt. Hija se tkun qed kanta f'Turin li se jospita s-66 edizzjoni tal-festival. U lura f'pajjiżna smewwiet fuq il-port il-kbir il-biraħ filgħaxija servew bħala tila għal spetaklu mill-isbaħ ta' spetaklu tal-win ikkoordinati jekk kif ġie fit-tmiemu il-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar ta' din is-sena. Eluf kienu dawk illi inġabru il-belt u anki bnadi oħrajn madwar il-port sabiex jitpaxxew b'din il-festa organizzata mill-Ministru għat-Turiżmu u mill-Awtorità tat-Turiżmu li fiha ħadu sem 24 kamra tan-nar u 52 għaqda lokali. Kien hemm ukoll kompetituri mill-Estonja, mill-Italja u anki mir-Renju Unit. Fl-ewwel post ġew ikklassifikati Phoenix mir-Renju Unit, fit-tieni post Magic Fire mill-Italja u fit-tielet post St Andrews Band Fireworks Factory ta' Ħalluqa. Insegwu filmat qasir dwar iżbuħija piroteknika tal-bieraħ. Naraw. Dawk il-filmati mill-isbaħ intemmu hawnhekk dan il-bulettin tal-aħbarijiet. Grazzi tal-attenzjoni u nawguralkom il-kumplament tal-festa tajba. Insellmilkom. There's no greater joy than waking up next to you. Our bond is unbreakable. All our moments are memories to treasure. There's no bigger promise than the vows we shared. Schneider Electric, the safety you deserve at home. Available at Electra and ESS. Legrand, the widest range of wiring accessories with various designs, finishes and modularity features. Available at Electra. Offerta speċjali minn Antecopure ta' 140 friskun tal-ilma ta' 18.9 litri l-wieħed u tieħu dispenser b'xejn tal-misħun u tal-kisaħ. Għal aktar informazzjoni u offerti ċempel issa fuq Freephone 800 744 22. If you're looking to frame a special picture, look no further than Deco. We're craftsmen and pay attention to the smallest details. And we hope you do too. Europa Tours, għazza ta' vjaġġi mill-isbaħ matul dan is-sajf, fosthom Franza, l-Iżvizzera u l-Iskandinavja, jew postijiet aktar imbeda bħal l-Alaska, Singapore u l-Malasja. Nofru parks ta' divertiment bħal Europa Park, Gardaland u Disneyland u għad ta' vjaġġi oħra. Nizzel il-katalgu mis-sit europatours.org jew ċempel 21 250 526. Laqwa s-servizz, kwalità u prezzijiet, Europa Tours, il-Furjana.
Snow White Meat and Poultry Market għal kull tip ta' laħam u tiġiġ frisk lokali, maħdum ta' kuljum bħal ċanga friska, T-bone, ribaj, kif ukoll bosta tipi ta' laħam u tiġiġ immarinat, majjal, srieda u dundjani mimlija u maħdumin mill-esperti ta' Snow White, magħrufin għal prezzijiet irħas u l-ġenwinità tal-prodott. Snow White Meat and Poultry ta' Triq iż-Żebbieħ l-Imġar Malta. Tista' tagħmel ix-xirja tal-laħam tiegħek online u x-xirja tiegħek tiġi għandek wara l-bib tad-dar. Idħol fis-sit snowwhite.com.mt. Do you need to print some stuff? Do you need it to look great? And let me guess, you need it very, very fast. At Logo Express, we can print anything for you in less than 24 hours. From menus, tickets, brochures, flyers, or any other promotional items, we got you covered. Oh, and did I mention that we also print on t-shirts and roll-up banners? We've shortened our name, so you can say it fast, really fast. Hello World promo. 30% off selected styles at Benetton until Sunday. Seba' 0-20-53 għal donazzjoni ta' €25, ċempel fuq 5180-2036. Għal donazzjoni ta' €50, ċempel fuq 5190-2060. Tista' tibgħat ukoll SMS ta' €6.99 fuq in-numru 5061-8900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq il-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-Pledge Line fuq il-numru 21241441. Grazzi tal-li qed lill-Partit Laburista. Wara li segwejtu il-bulletin ta' One News, il-maratona ġbir ta' fondi briz il-Partit Laburista itkompli u allura insellem lilkom it-telespettaturi li forsi issa f'dan il-ħin tkun għadin issegu din it-trasmissjoni diretta u aħna nilqawkom lura hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fil-waqt li nirringrazzjaw lil ħafna u ħafna persuni illi sissa tiġa tawni il-donazzjoni tagħhom għal ċemplu aktar kmini f'din l-inizjattiva li bdiet propju minn kmini fil-ħodu baqgħet għaddejja anke wara nofsinhar u anke tinkomplu il-lejla f'dawn l-aħħar sigħat biex bekk inkunu qegħdin intemmu inizjattiva oħra ta' ġbir ta' fondi briż il-Partit Laburista propju anke llum fl-ewwel ta' Mejju jum il-ħaddiem. Aktar qabel ħafna minnkom kienu il-Belt Valletta fi Pjazza Kastilja fejn hemmhekk assistejtu wkoll għad-diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. U allura jista' jkun illi forsi ħafna minnkom irritornajtu lura lejn id-dar u dan il-ħin qegħdin issegwu din it-trasmissjoni aħna ninsabu fil-qalba verament, fil-qalba ta' din il-maratona ħalli ovvjament tkomplu tejnu l-Partit Laburista. U għaldaqstant qegħdin naraw minn diversi lokalitajiet illi qegħdin iċemplu hawnhekk għandi s-Segretarju Parlamentari Elisen Zerafa Ċivelli, Elisen qed nara mill-Isla, miż-Żejtun, mill-Ħamrun, mill-Gargur, u aħna qegħdin nħeġġukom illi meta iċċemplu hawnhekk il-kollegi sħabi qegħdin joħdulkom
id-dettalji tagħkom għaliex aktar tard ser inkunu qegħdin intellaw aktar u aktar rigali għalikom. U għalhekk importanti illi meta ċċemplu qegħdin noħdulkom contact number, ġifri numru fejn nistgħu nikkuntattjawkom f'każ li jitla' simkom, isem u kunjom, il-karta tal-identità kif ukoll il-post minn fejn qed iċċemplu. Allura importanti li tagħtu dawn id-dettalji b'mod ċar ħalli jekk jitla il-numru tijak inkun nistgħu nċemplulek. Il-Segretarju Parlamentari l-Onorevoli Alison Zerafa Civelli l-appell tijak Alison biex ovvjament il-telespettaturi li din iseguna bħalissa jagħtu d-donazzjoni tagħhom. Nsellem lek Wayne, nsellem lit-telespettaturi kollha li qegħdin isegwuna f'din ix-xandira live ta' spettaklu għal kulħadd. Illum jew il-ħaddiem niċċelebraw aħna minn aħna tfal tal-ħaddiema trabbejna mill-ħaddiema u aħna ħaddiema. U flimkien bnejna soċjetà li taħseb f'kulħadd u li taħdem għal kulħadd. Allura ejja li anka permezz tal-politika tagħna infasslu nkomplu ngħinu l din is-soċjetà u ma nħallu lil ħadd barra. Għalhekk bid-donazzjoni tagħkom qed inkomplu nsaħħu lil dan il-partit kbir tagħna sabiex ikompli jgħin aktar nies f'Malta u Għawdex tagħna. Grazzi, Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli, nfakrukom fil-pledge line. Ikur hemm min jgħidlek pereżempju isma' nixtieq nagħti iktar mid-donazzjoni li qegħdin timmarkaw fuq l-iskrin. Ġifier nixtieq nagħti pereżempju jien naf 100 euro. Tajjeb, tistgħu tagħtu dan billi tagħmlu iċċemplu fuq il-pledge line 21-2-4-1-4-4-1. Imbagħad hemmhekk ser ikunu qegħdin jirrispondukom u jsiru anke arranġamenti biex ovvjament imexxukom kif għandkom tagħtu din id-donazzjoni bris il-Partit Laburista. Hawnhekk qed nara donazzjonijiet li ġejjin mill-Ħamrun, mir-Rabat, minn San Ġiljan, mill-Ħamrun ukoll, mill-Imsida, hawnhekk qed nara minn Ħażabbar, mir-Rabat, minn Marsa Xlok, minn Ħaddingli, minn Pjetà. Dan ifisser li l-Partit Laburista llejla qed jilħaq lil kulħadd. Grazzi li qegħdin tgħinu lil dan il-partit li kemm ilu fil-gvern dejjem wetta miżuri u anka riformi għal ġid tal-poplu Malti u Awċi. Hawnhekk dejja għandi wkoll lill-membru parlamentari l-Awċija Abigail. Kif inti Abigail? Il-lejla tajba l-ewwel nett l-appell tiegħek Abigail? L-ewwel nett insellem it-telespettaturi kollha li qed isegwuna l-lejla. Ovvjament dan dejjem kien il-partit li ta' is-saħħa lil ħaddiem. Bdejna minn partit bil-ħaddiem jiġġieled għad-drittijiet tiegħu. U llum il-ġurnata imxejna l-qoddim u wasalna f'partit li jemmen fil-ħaddiem b'tali mod imma wkoll li jgħin lil min iħaddem biex ikompli jgħin dejjem il-ħaddiem jimxi l-qoddim. Nħeġġeġ lil kull min qed jarana biex ikompli jagħtu d-donazzjonijiet u jċemplu mill-ftit mingħand il-ħafna. Ekku, nselmu b'mod partikolari l-Lawċin u ġvera, minn nhar is-sibt li ġej tibda esperjenza ġdida bħala membru parlamentari qed ngħidu minn nhar is-sibt li ġej għaliex nhar is-sibt 7 ta' Mejju jerġa' jiftaħ il-Parlament u allura hija esperjenza ġdida għalik u għal diversi kollegi oħra nawgurawlkom u nirringrazzjawkom ukoll tal-ħidma tagħkom. Diversi kollegi oħra li qegħdin jirċievu id-donazzjonijiet minn għandkom it-telespettaturi tagħna. Intom illi forsi f'dan il-ħin forsi llum ukoll ħriġtu għaddejtu din il-ġurnata ta' festa pubblika flimkien mal-eżistakom, issa rritornajtu lura lejn id-dar dak li jkun anka jibda jipprepara l-ġimgħa oħra ta' xogħol. Allura tinħeġġukom biex tagħtu donazzjoni ta' 15 euro fuq 5170-2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro 5180-2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro 5190-2060. Jekk tixtiequ tagħtu donazzjoni permezz tal-BOV app 79870017 jew inkella permezz ta' SMS fuq 5061-8900. Kif għamilt referenza aktar qabel, tistgħu tagħmlu pledge fuq 21-241
4-4-1 u tagħtu donazzjoni ta' aktar minn €100. Sissa is-somma illi nġabret hija ta' €142,946. Aħna ngħidulkom grazzi, però nixtiequ li nkomplu nkabru din is-somma. U nkomplu nkabru din is-somma jekk inti tilqa' l-appell tagħna. Tilqa' l-appell biex tagħti donazzjoni, investiment. Diversi prezentaturi aktar qabel hawnhekk kienu qegħdin jgħidu li dan huwa investiment fisem il-poplu Malti u Awċi. Għaliex meta tgħin lill-Partit Laburista inti tinvesti fil-poplu Malti u Awċi. Dan il-partit fil-gvern dejjem hemmen fin-nies, dejjem investa fin-nies. U għalhekk illum qegħdin nagħmlu inizjattiva oħra ta' ġbir ta' fondi ħalli nkomplu ninvestu fin-nies. Bdejna it-triq tagħna vera li għadna kif għaddejna minn elezzjoni ġenerali li rat l-akbar rebħa għall Partit Laburista f'Malta sovrana bil-indipendenza law. U allura issa wara li għaddiet din il-kampanja elettorali u wara li ħareġ anka r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali issa triqitna anka kif qal il-kap eżekuttiv Randolph De Battista bdejna naħdmu għal sentejn oħra. Bħal da żmien sentejn jekk il-bambin irrid inkunu f'kampanja elettorali ta' żewġ elezzjonijiet importanti. Il-kunsilli lokali madwar il-pajjiż kollu kif ukoll elezzjonijiet biex neleġġu liema rappreżentanti ser jirrappreżentawna fil-Parlament Ewropew. U dawk huma elezzjonijiet importanti, però biex naslu hemmhekk il-preparamenti ma jibdewx minn ftit jiem qabel, jibdew minn xhur u minn snin qabel. U allura biex inkomplu nwasslu l-messaġġ b'mod professjonali, kif qal William Lewis aktar qabel is-segretarju organizzattiv fl-aħħar kampanja elettorali anke f'ċirkostanzi ta' pandemija, nistgħu ngħidu li l-Partit Laburista olla l-livell ta' kif iwassal il-messaġġ tiegħu f'diversi attivitajiet li tellajna matul l-aħħar ġimgħat. U dak il-livell irridu nżommuh. U nistgħu nżommuh billi intom tinvestu fil-Partit Laburista ħalli l-Partit Laburista jibqa' ikun il-vuċi tagħkom, jibqa' iwassal il-messaġġ tiegħu. Tinsewx illi il-persuni li qegħdin jirċievu d-donazzjonijiet hawnhekk qegħdin jitolbukom id-dettalji tagħkom. Hawnhekk qed nara li ċemplu mill-Marsa, mill-Ħamrun, mill-Belt, mis-Swatar, minn Birzebbuġa, mill-Mosta u aktar lokalitajiet. Qegħdin nitolbukom id-dettalji tagħkom għaliex aktar tard tistgħu terbħu rigal verament sabiħ. Dan l-air conditioning, grazzi għal Kenkar, jista' jkun tagħkom jekk intom tagħtu donazzjoni, sajna naf li inti tgħid isma' nagħti €15 bħala grazzi ta' kemm il-partit tani lura f'dan il-gvern. Allura €15 huma l-grazzi tiegħi għal Roberta Bela, €15 huma l-grazzi tiegħi għall Partit Laburista. Però llum qegħdin niddeċiedu li aħna nroddu xi ħaġa lura. U aktar tard ser inkunu qed intellaw numru u dik il-persuna tkun tista' tirbaħ ukoll dan l-air conditioner grazzi għal Kenkar. Ħanaraw x'kienet jiġri il-Belt Kapitali, il-Belt Valletta, illum fl-attività politika tal-ewwel ta' Mejju indirizzata mill-Prim Ministru Roberta Bela. Illum ninsab determinat aktar minn qatt qabel li nibqgħu forza b'saħħitha favur ix-xogħol, favur il-ħolqien tax-xogħol u fuq kollox favur min jaħdmu, favur il-ħaddiem li nistgħu ngħidu bi kburija u li minkejja li fl-aħħar 3 snin ma ċċelebrajniex jum il-ħaddiem fil-pjazzezz, li l-ħaddiem iċċelebrajnieh ma' kull jum illi għadda. Iċċelebrajnieh bid-deċiżjonijiet li ħadna biex inħarsu l-impjiegi, biex ma nitfawx fuq il-ħaddiem biżijiet ġodda. Illum ħbib tiegħi għandna anqas minn 1000 persuna tirreġistra għax-xogħol. Dik hija l-isbaħ aħbar f'jum il-ħaddiem. Din il-kisba għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna. Għalhekk illum reġa' għandi messaġġ lilkom ta' kuraġġ u ta' fiduċja. Ftit ġimgħat ilu kont qed nitkellem magħkom ta' kuljum dwar il-futur. Dwar x'futur ridna l-pajjiżna. Issa
huwa l-mument illi l-futur inwettquh. Malta flimkien għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 51902060. Tista' tibgħat ukoll SMS ta' 6.99 € fuq in-numru 50618900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq in-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-Pledge Line fuq in-numru 21241441. Grazzi tal-li qed lill-Partit Laburista. Mela, jina u Miguel, issa għedin hawnhekk Miguel, taf li għedin intellaw dawn il-numri, bitċans li xaħat jerbaħ dak l-air condition. Famuż air conditioner. Tajjeb, regal sabiħ. U zvera. Nsemmu minn dal-ħodu. Mela, eja ħawad naqra, siħbi. Tajjeb, dawn huma il-numri, dawn huma għanna ċkejk nemmek. Tal-viċi sindku, xek, zom naqra, tal-viċi sindku tal-belt. X'jisima, Rej, x'jisima? Għawni, l-għanna tiflaċ kejk, naħan. Ej. X'jisima? X'jismek inti? Rachel. Ej, ħattella namber, Rachel. Ejja. Ħawat naqra, erfaħħa naqra, Miguel, erfaħħa naqra, għax ma tlaħħax. Mela, emmek kemm minn numbert, daħħal idejk, emmek kemm minn numri ta' dawk illi, alright? Tellet wieħed, zom li naqra dan. Mela, ħalli nippruvaw inċemplu. Mela. Kif għednilkom aħna konna qegħdin nieħdu il-numri mela. ħanara l-isem. Marian Sherry. Għawdex. Min fejn? Għawdex. Naħseb. Zom naqra, hekk? Dakun number u xek? Iwa. All right. ħanamlu speaker. Mil-Għawdex. Għadni tassew għax għanna l-kantiera, daw ħafna minnu mawċinu. Għanna l-kantiera. X'isima? Marian Sherry. Marian, hija kettarana rispondina. Mela Marian ta' donazzjoni aktar qabel lill-Partit Laburista. U tinċemplula titwiġġeb mistoqsija sempliċi, mhux hekk. Mill-Għawdex. Għalxejn. Mela, jidher li ma rispondix fil-każ nippruvaw aktar tard, għaliex ovvjament in-numru li tela huwa in-numru tagħha. Tajjeb, nippruvaw aktar tard. Sa dan it-tant qed infakrukom illi kull min jagħti donazzjoni Miguel jista' jerbaħ, hux vera? Jidħol fiċ-ċans li jirbaħ lejsi li qegħdin naraw bħalissa fuq it-televiżjonijiet tagħkom. Grazzi għal Kenkar, kull min jagħti donazzjoni jista' jerbaħ dak l-air condition. Tajjeb, mela importanti li meta ċemplu tagħtu id-dettalji tagħkom. Nippruvaw nċemplu lil Marian Sherry aktar tard, sa dan it-tant ħanħallu fidejn dan il-grupp li jiena fl-opinjoni tiegħi huwa vera tajjeb. Is-sena l-oħra ġew it-tielet post fil-festival Mużika. Din is-sena irnexxilhom jaslu sat-tieni post. Kanzunetta verament sabiħa, kanzunetta bil-Malti, Sinjuri Kantera.
fejn issiba tkun l-għawad il-bib miftuħ Poġġi l-fira smuna tajba F'rixkun aħmar in-nies Darba nejxu tinkwetax Toqożejjed la terfax Kull moment rigal Kull xir li tirfina Biex ożejjed ħodba sir Gawdi ħajtek kun xil sir Huda frak il-lum Għax għada ħad mara Tħalli għad id-dinja tirbek It fil-mobile tinħelix Jekk iriti ċempelada Tirrispondi memxaxix Min din l-art manna xej Hufti brek għalla maħni Għalli rasek fejn issiba Tkun l-għawad il-bib miftuħ Poġġi tira smuna tajba F'rixkun aħmar in-nies Karawet Watloba karti Xajta jew tnejn Grok mal-kafe Ħajja tare Ħalli rasek fejn issiba Tkun l-għawad il-bib miftuħ Poġġi tira smuna tajba F'rixkun aħmar in-nies Ħalli rasek fejn issiba Tkun l-għawad il-bib miftuħ Poġġi tira smuna tajba F'rixkun aħmar in-nies Kantera, bravi Kantera, proset u aktar tard rajtu ximkien ta' għanna l-rebbieħ ta' mużika, u xie ximkien għawnek, għax rajtu ximkien għawnek, ux vera Miguel. Kurt Kalleja illi rebaħ il-festival mużika bil-kanzunetta verament sabiħa. Bla tarf ser ikun maħna minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Għadu frisk mir-rebħa. Għadu frisk mir-rebħa Miguel qegħdin fil-qalba. Infakru għamna għannu mrix taħseb. Iva, tajja, fidejk. Mela, għal 15 euro 51702053, għal 25 euro 51802036, għal 50 euro 51902060, il-BOV app number huwa 79870017, il-pledge line 21241441 u l-SMS ta' 699 5061 8900. Mela mek tistaw tagħtu d-donazzjoni tagħkom, kif qalilkom tant tajjeb Miguel, tistaw iċċemplu jew nkella tibagħtu SMS, ma ninsewx illi jekk tixtiequ tagħtu pledge ta' aktar minn 100 euro, aħna nirringrazzjawkom minn qalbna tkun qegħdin tinvestu fil-Partit Laburista biex il-Partit Laburista jkompli jinvesti fik. Tista' ċempel 2-1-2-4-1-4-4-1. Hawnhekk qed nara l-karti jibdew jintlew, jiena dak ifisser illi aktar nies ikun qegħdin iċċemplu. Forsi tista' taqranna xi lokalitajiet illi għandek hemmhekk Miguel. Għanna mill-belt Marsa Xlok ma qataw xejn għalkemm sar naqra kien mhux ħażin, ħażabbar il-Ħamrun u l-Isla. Jiena hawnhekk għandi żejtun, għandi r-Rabat Malta, għandi ħattart, għandi ħalbalzan, għandi l-Msida, dak ifisser li l-Partit Laburista qed jintlaqa minn ħafna u ħafna lokalitajiet u grazzi lil ħafna u ħafna residenti minn diversi lokalitajiet li qegħdin iċċemplu biex jagħtu d-donazzjoni. Hemmhekk fejn għandek Miguel? Għanna taslima Rabat Mostra, il-sintku tħaddingli ma ħaddingli mawx miktub fil-kartadu. Inselmu l-Dinklin. Pero kena u xin jinsil li ċemplu minn ħaddingli għanna fuq din-naħa. Għandek meħs konsenejt naf il-Dinklin ċemplu u kollu nirringrazzjaw ma li xaktar qabel kena u koll diversi komitati lokali u allura diversi lokalitajiet ikunu edin jgħatu donazzjoni tagħhom lil-Partit Laburista. Santa Lucia raħal ġdijt imqabba u Marsa u koll. Mela, grazzi lil dawn il-persuni li bħalissa din jirċivu donazzjoni tagħkom. Infakrukom illi l-lum edin nieħdu d-dettalji tagħkom fil-fatt għalhekk qegħdin tarawhom okkupati il-ħin kollu jiktbu għax ikunu qegħdin jiktbu n-numru tat-telefon kif ukoll li semmu l-kunjom. Dik is-sinjura li provajna nċemplu ftit tal-ħin ilu mill-qala Għawdex
Jekk nisser żball Merjen, u xekk. Merjen, iwa, Merjen Xerri. Merjen Xerri, dik il-telespettatriċi, dik il-personalità donazzjoni lill Partit Laburista Merjen Xerri mill-Qalawġ. Bdejna nippruvaw nċemplu ftit tal-ħinilu. Tajjeb, ħan nippruvaw nerġgħu nċemplu aktar tard. U anka oħrajn illi minn hawn ftit ieħor ser nerġgħu nċemplu lil xi ħadd biex jerbaħ dak l-air condition. Grazzi għal Kenkar. Dak jista' jkun tagħkom, naf li ma ċemplu għar-rigali, iżda aħna llum bħala Partit Laburista din nagħtukom xi ħaġa lura bħala grazzi tad-donazzjoni tagħkom. Intant, Miguel, aħna ħanħallu kollox fidejn id-Dan u San għal logħba oħra flimkien mal-membri parlamentari. U l-ura ma'kom hawnhekk għandna 4 sodi oħra hawnhekk li ħajkunu qed jippruvaw issa b'logħba ġdida, logħba daqsxejn iktar ikkomplikata minn tal-ewwel, tmorru aħjar minn forsi il-performances li rajna s'issa ma morniex ħażin ta' imma. Nfakru għal xi qegħdin jintlabu dawn il-lob, grazzi għal fondi. Għal ma jċu xaħat, ma mux jasbu li ġew mill-gvern. Daw ma lob bi preparament għalikom biex tidħlu fil-parlament. Eżatt, diki, tajba, mela, kif qed tħossukom inti issa? Inti. Sir, finti drajt imma, sadi għalu ħireġ il-parlament, ġifieri. Imma tgħid xi darbek fid-dwejja jew le? Xarta ta' August. Isma, aħjar m'għandhomx ħafna, 26 mistoqsija. Jena xogħli nistaqsi. Tajjeb, inti jiena ħaniprova nżommilkom il-kont tal-punti, però ir-rassenji Abigail. Preżenti. Preżenti. Andy. Silvio. Preżent. Ovvjament għandna lil-Kate. Għawjen. Tlana, mela, il-logħba hija faċli. Għandna milla sa żieta. Tajjeb, l-ewwel risposta ġifieri tajdu lix jien naf ngħidulkom fuq ix naqra l-ħin u tajdu li mhux bla. Għax l-ewwel bla, u mbagħad bil-b, u mbagħad biċċ, u nibqgħu hekk. Tajjeb, l-importanti tafsux il-bażer għaż-żeta, jekk iġġibuha ħażin, innaqsu l-punt. Tajjeb. L-istess mistoqsijiet. Andy, iqaf, prova aqrali r-risposti. Ħanatu jarga. Tlana, mela, sinjuri, bla. L-ikbar investiment imwieq fil-manifest ta' 700 miljun. Ambjent. Bravo! Tlaqna. Fintu għall-loba. Drajnieħ minn taxxi. Budget. Bravo, proset. Insejna insejna kemmilna ma nissikkawh. Ċinturin. Bravo. Ejja, ma naqafx lura. Kull gvern dejjem jipprova inaqsu jew jisparixxih bid-taxxa. Fiemu. Daxxa, forsi daxxa. Ħati prova? Deficit. Dejn, intu ilhom. Hemm konna. Rajt, tim tan-nagħti għaj? Xiex. Mela, tella l-bażer. Għandhom nej. Raqna. Mela, ara ġejja. Il-naftit ma nfallu waħda, ble. Elezzjoni. Prosit, ejja. Fe, ersaqna qudiem il-poplu blajta ta' Intkom. Malta flimkien. Flimkien. Taddi. Mela, għax tana l-vouchers taddi, tax kieku. Ma, ġi. Robert Dabera diġa ħadu darbtej bħala Ġurament. Proset. Mela, min dawn smajna ħafna qabel elezzjoni Gideb.
Gidda, proset, minn fejn ġibtu għal. Thank you. Kemm qegħdin tant, jiena ġorna. Mela, għedin 5-2. Għajdilna li Għal-tim tal-xelluk tijaj. Tajjeb, mela, blajn. Għajn, di, għax ma tħossiex. Kien għadu u jibqa fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet. Għawdex. Bravo, proset. Ħafifa kienet. Mela, għaw min Issa diħan naqra naqra il-language u kol, għamur daqxej. In English, all right? Għaw min il-Partit Laburista jħossu. Bra, it-tafa semma, naħmu bħalatin. Hom. Tajjeb, il-lum jum speċjali fejn iċċerebraw jum Għaddim. Bravo bil-ħ. Bli, minkejja kull sfida dejjem sar minar preċedent. Investiment. Għalla, ħanas ma ġifix tajbiddi. Għetna romanzi, mistoqsijiet jiffavori xuħna. Bidlu għannaħa, Mela. Mux ġej, bil-provi gvern li Jisma. Jisma. Bravo. Thank you. Il-bazzer tittaħtfu. Tittafas. Tlaqna. Xbiex issa? Il-post mibni mill-kavalliri illi fih issib l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Kastilja. Yes! Isma nifqu. Isma, profa u bidlu. Għana rekku xed taħdem di. Għedem, mux xed taħdem. Bidlu l-bazzer, ejja, tlaqna ħana. Ejja, billu, għamilna bidli kbar f'daw matul is-snin sabiex jisaq. Leġizlazzjoni. Ejwa, u leġizlazzjoni. Waqfa, Għax li tani Silvio liġijiet. Jinsa bejna fjena ktibt. Xas il-rit. At the end of the day. Ejja, kompli. Alright, mela, emme. Rezanja dik le. Ressaqna wieħed bel proposta. Manifest. Yes, emmek. Għet nerkopraw. Kelli miktub biex inti jelom di. Il-bot. Enne, 11 minn daw fil-grupp għal... Nisa. Nisa, bravo, proset. Minn daw natu lil kulħadd indaqs. Opportunitajiet. Għattu 5 punti tuħom ċabċiba! Għajma. Għawn, issa dina bil-p. Ti tista tmur vera pastazu di domanda, ġimma f-komem, right? Għawn, bisnej kbar minnom. Insomma, wieħed kbir. Le, għaw. Bil-p, mux dak li taħseb Għaw t-nej. Naqsilom waħna. Għaw, Kiku dak li taħseb inti wieħed għaw. Eja, daqsjek provaw? Naqsitix. Bil-p, għaw 2 kbar minnom. Partiti. Bravo! Mux għaxni. Ikko, ċelejt, ma ġa differenti. Bil-e, mux passaza di. Dejjem jonqos pajizna inklus All right. Fessi doq minna u koll. 13. 6. Ekkadin. Kella l-ikbar wahda fl-issu. Rebħa. Bressessa, all right? Il-bazi tal-Partit Laburista. Soċjalizmu. Ejba, mux tijak imma u? Mela. Għatali erba. U leħi. Issa, mura xkuna faza qablek imma, dak taħdem. Mela, il-tim ta' Silvio qed jagħti fuq il-tim ta' Andy. Silvio qed. Dik dambi. Tajjeb li tammetti fil-ħajja, tifhem? Kelma li jeżiġi l-Prim Ministru. Ugwali. Le. Umilta, proset. Naqsilom wieħed. Ejja, daħħal għal, nġibu kemm nġibu ser nibqaw nibżaw għal-jom. Maġġoranza, voti. Imma il-logħba dek ma fehmtix sal-aħħar, Maġġoranza. Huma li għandhom ħafna, aħna Biex wasalna. Biex wasalna. ħajoħdu għadaw, ħajoħdu għadinnaħa. Kajtu, la? Għax ħattajira. Ma semawx. ħattajira, u bad nid-deċidi. ħadd ma semma. Mela ħana ġentijilkom, għorra. U ma għandhom ħafna ħna għanna meċċej. Bravo, ġittara.
Big Gvern Laburista biss għandek garanzija ta' dan. Xogħol. Issib ħafna minnhom jitkellmu mal-anzjani hawnhekk speċjalment lejli l-elezzjoni fuq Tontir! Issa għodu attenti. Issa xienet zeta. Għaxġeja, zeta tista' tkun pastaza ħafna ma inħalli fidejkom jisplodi. Iż-żejt. Bravo! Setat marrek ħafna. Intikom il-punteċ? Proset. Tixtiequ tkunu tafu kemm. Naqsilhom ngħid li. Mela, it-tim ta' Silvio u Kate qed inħoss isni PJ. Għandhom 16 punt. Eżatt kif kitibli biex Fil-waqt illi it-tim ta' Andy Webigail għandhom 12 punt. Għawejja, mux kif bilna. Jini sorprendini kif kien jaf li ġejja jekk eżatt. Mela, nisperaw li ħatu pjaċir iktar ma jgħaddi l-ħin iktar ħatkun qed tarawna nilabu lob differenti kunu magħna minn hawn ftit ieħor. Grazzi lilkom. Ciao, proset. Malta flimkien. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 51902060. Tista' tibgħat ukoll SMS ta' 6.99 € fuq il-numru 50618900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq il-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-Pledge Line fuq il-numru 21241441. Grazzi tal-li qedtajn lill-Partit Laburista. Unkomplu għaddejjin bil-maratona ġbir ta' fondi, issa dawn huma l-aktar sigħat importanti x'ikunu l-aħħar sigħat tal-inizjattiva ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista. L-ewwel nett nirringrazzjaw il daw kollha li attendew il-festa ta' l-ewwel ta' Mejju fil-Belt Kapitali tagħna, il-Belt Valletta llum. Il-Prim Ministru kellu diskors importanti ħafna. Grazzi li minn li ħor ukoll tkomplu issegwu partijiet minn dan id-diskors importanti li għamel il-Prim Ministru llum fil-Belt Kapitali, il-Belt Valletta fl-okkażjoni tal-festa tal-ewwel ta' Mejju. Inħeġġukom biex tkomplu iċċemplu tagħtu l-għajnuna tagħkom il-Partit Laburista. Jiena ntqajt ma' nies anke l-Belt qalu li għandna inizjattiva ġbir ta' fondi anki wara l-elezzjoni, iva, għaliex il-partit ikomplu bil-ħidma tiegħu. U naħseb jekk kien hemm konferma li l-Partit Laburista jonfoq il-flus kif suppost, kienet ir-risposta fil-kampanja elettorali tagħna li kienet bil-kbir aħjar minn ta' ħaddieħor u allura hemmhekk taraw illi l-Partit Laburista juża l-fondi li tagħtu intom b'mod tajjeb. Nirringrazzjaw lil kulħadd, inħeġġeġ biex anki ċemplu fuq il-Pledge Line. Jekk hemm xi nies li għandhom business u jixtiequ jgħidu grazzi lill-Gvern tal-li anki pereżempju il-Gvern Laburista mmexxi minn Robert Abela tagħna il-pagi tal-ħaddiema. Din ma nistgħux ninsewha għaliex grazzi għall-Gvern ħafna ristoranti malqux. Jiena il-Belt nitkellem mas-sidin tar-ristoranti mod speċjali mas-sidin tal-bars, tal-hotels ma' kulħadd u kollha jgħiduli li ma kienx il-Gvern ta' Robert Abela kieku keċċejna in-nies. U hawnhekk illum għandkom iċ-ċans tagħtu grazzi lill Partit Laburista billi ċemplu minn 100 euro fuq il-numru tal-Pledge Line jidher minn ħin għal ieħor. Filwaqt li nkompli nagħtikom is-sera tat-tajba, miegħi se nistieden issa kantanta li meta nintroduċi kantanta bħala iġġib li nostalġija. Nostalġija anki ta' diversi musicals illi aħna tellajna waqt li lili Mediterrani bħal Bastilja u li tinnanna Venutu oħrajn. Sinjuri Georgina. Is-sera tat-tajba. Insellimlek. Is-sera tat-tajba lil kulħadd telespettaturi, nħeġġiġhom iċemplu l-telefonati hawnhekk għadhom ma waqfux għall-grazzja talla. U kuntent li qiegħda ħdejk jiena konninna naqra ma niltaqgħu. Anke jiena veri li ma narak kif qedlek God bless, you look good.
Tidher tajba, ħafna, mhux se ngħidulhom kemm għandha żmien, imma tidher ħafna iżgħar il-mulej ikompli miegħek. X'inhu s-sigriet, Georgina? tikol tajjeb u torqod tajjeb. U tkanta tajjeb. U tkanta tajjeb u tkun ferħana fil-ħajja tipprova u għall-inqas. U qatt ma tagħmel ħsara. Dik li żed ħaġa importanti. Storqod kuntent u xekk. Inti aħna qatt m'għandna nkunu kaġun illi noħolqu dulur li xi ħadd. Jekk inti toħloq dulur li xi ħadd, dik hija responsabbilta kbira. Allura għamlu biss il-ġid tajjeb. Se nkantaw ħiex dalwaqt jibdew jagħmluli is-sinjal. Kanzunetta li il-klim ktibtu jien l-ewwel kanzunetta ta' klim li ktibt f'ħajti ġifieri, isima nersaq lejk. Sewa u nispera li toġobhom. Għandi ħbib tiegħi joħobbuha ħafna, Nadina Juice, ħansemmihom ta' Claudia Faniel. Oriġinali bħala kanzunetta. Oriġinali. Oriġinali ta' Georgina. Iva, kantajta fil-kanzunetta Maltija, kont plejsijat it-tielet, imma edha l-qalbi ħafna. Ħanismaħħa, għana niftakarx li min. Naħseb smajta Fred. U jekk titlu ma nafx tistax minn hawn ma' close-up ta' Georgina, taraw is-salib ta' Malta. Blimsielet b'kollox u inti kburija li int Maltija. Definitivament li kburija li Maltija u ħafna nħobba l-Malta. Tidher. Nideru. Grazzi ħafna, Georgina. Ħadna gost li rajtek jien naħseb wara it-telespettaturi u dawk li qegħdin segu il-maratona tagħna miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun lill-kantanta Georgina. Sinjuri, għalikom Georgina. Dan il-ħom mhuwiex fantasija, x'fer insib ħallini dek kull ħin hekk din l-armonija. Kont għadni żgħira meta jiena lilek ħabbejt kemm qedlek illi jien ma ninsejx din il-weda li spiss għamiltli minkejja taf li jiena batejt iżdissa int ħallejtni hawn bla kliem u bla slim kif qatt nistgħu ma nkunux flimkien. Erġa' lura fiħdani, kompli ismani, mingħajrek qatt ma nista' nsib ferħ. Nersaq lejk, insib is-sożija, dan il-ħomm mhuwiex fantasija, x'fer insib ħallini ħdejk kull ħin hekk din l-armonija.
Grazzi Giorgina għal dik il-kanzunetta u jiena issa qiegħed ħdejn William Lewis li huwa segretarju organizzattiv kif ukoll Elaine De Giorgio li hija chairperson tal-Fondazzjoni Idejat. Ilkom hawnhekk mhux ħażin, ġifieri daqqa fuq it-telefons tagħmlu xogħol ieħor, insomma dejjin minn ħaġa l-oħra u dan huwa sabiħ tal-persuni kollha involuti fil-partit Laburista illi ovvjament minn ħaġa l-oħra u ġurnata impenjattiva bħal tal-lum għal ħafna minnkom apparti li hija l-ġurnata tal-ħadd. Illum hija wkoll vaganzi, hija festa pubblika, però għal Partit Laburista u anke għal dawn iż-żewġ persuni li għandi ħdejja hawnhekk għal William kif ukoll għal Elaine hija ġurnata oħra impenjattiva biex fl-aħħar tal-ġurnata minn hawn ftit tal-ħin ieħor inkun qegħdin nħabbru s-somma finali li dan il-partit ikun ġabar propju f'din l-inizjattiva. William, għamilna referenza aktar qabel kemm il-flus ovvjament jilabu logħba importanti biex jiġu organizzati u jittellaw l-attivitajiet tal-partit. Illum il-ġurnata kollox jiswa l-flus, anke l-Partit Laburista jħallas il-flus ovvjament għall-armar, għall-loġistika, anke hawnhekk illum biex ovvjament tagħmel is-setup, il-mass meeting li kien hemm aktar qabel Pjazza Kastilja, però mhux biss kampanja elettorali waħda wara l-oħra u dan huwa impenn li l-partit jagħmlu biex iwassal il-messaġġ. Ġifieri immaġinaw illi kieku il-Partit Laburista ma jagħmilx permezz ta' dawn il-mezzi ma jwassalx l-aħbar tiegħu, ma jwassalx l-informazzjoni, ma jwassalx il-messaġġ. Ġifieri immaġinaw kampanja elettorali mingħajr ma jkollok flus biex tagħmel attivitajiet politiċi pereżempju ta' taħt it-tinda illi l-Prim Ministru jmur f'diversi lokalitajiet mingħajr ma jkollok flus biex ittella mass meeting jew attività tal-massa. Iġifieri immaġinaw għadi, u għalhekk illum importanti William illi n-nies jagħtu dik id-donazzjoni żgħira kemm żgħira għax importanti li l-Partit Laburista jibqa' jwassal il-messaġġ tiegħu. Ekku, infatti wejn kif qed tajjeb inti ovvjament kampanja elettorali tiswa eluf ta' flus illi ikonna bżonn biex aħna nkunu waslu il-messaġġ tagħna. U il-poplu Malti ra kif din il-kampanja elettorali provajna nwaslu l-messaġġ anke b'mod differenti, ġifieri konna f'pandemija u floqtajna qalbna u għadna attivitajiet ma jistgħux isiru u forsi morna television biss jew social media biss. Meta kienet ġejja l-elezzjoni ħafna nies kienu jgħidu imma kif se ssir il-kampanja elettorali. Ekku. Floka minna hekk rajna kif nistgħu nagħmlu attivitajiet friski. Per eżempju, anka għamilna setups differenti li per eżempju introduċejna l-screens, per eżempju illi kena kulħadd ikun bil-qiegħda, l-involviment biex nagħmlu l-bookings, biex dan kollu ikun għaddej xogħol kbir minn wara l-kwinti li n-nies ma jkunux qed jaraw, imma ovvjament anke biex nissettjaw is-sistemi, biex nissettjaw is-sistemi online, dan kollox ikun jinkorpora. Eżempju din qed issemmi s-sistemi online, din kienet kampanja elettorali li kollha kienet apparti l-attivitajiet li kienu jsiru fil-lokalitajiet, imma kollox online ukoll. Ma dik tinvolvi ammont ta' flus biex kunet tilħaq iktar nies, u ġvera. Ekku, apparti ovvjament kif għadt iktar qabel u minn hawnhekk nerġa' nixtieq nistellmilhom għax Alla ħares ma jkunux huma numru kbir ta' volontiera, ġifieri Alla ħares ma jkunux il-volontiera li jgħinu l-Partit Laburista u li ġranet sħaħ jiġu hawnhekk iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex jgħinuna u ġol kumitati, ġol lokalitajiet li minn hawnhekk insellmilhom għax kieku ovvjament ikollna bżonn nonfqu iktar flus. Imma ovvjament imbagħad hemm affarijiet illi ma tistax tagħmel mingħajrhom u bil-forsi kollok tmur għand suppliers u kontratturi illi jkunu qed jgħinuna bix-xogħol tagħhom imma ovvjament irridu inħallsu lura ta'. Illum f'dan il-ħin jekk għadkom ma tajtux id-donazzjoni tagħkom għal-Partit Laburista u inti partitarju, ammiratur, tappoġġja lill-Partit Laburista u li forsi tul il-kampanja elettorali kontejt il-partit għamel attività tajba.
f'dik il-lokalità l-partit għamla attività tajba l-ħadd fil-kampanja elettorali. Illum qegħdin nitolbuk li tagħti dik ix-xi ħaġa bħala ringrazzjament. U dak huwa investiment biex anke l-Partit Laburista jibqa' b'saħħtu fix-xhur u fis-snin li ġejjin. Issa li ovvjament li għaddiet l-elezzjoni ġenerali u bdejna anke triq tagħna għall-2024 vera li fadal sentejn iżda il-preparamenti jibdew għall-elezzjonijiet. Infatti wejn nixtieq insemmi kif wasalna l-manifest elettorali. Ġifieri il-poplu Malti fil-kampanja elettorali ra manifest elettorali b'1000 proposta. Minn fejn tlaqna? Tlaqna bil-mittidea li bdew sentej qabel illi minn hawnhekk insellem il-Daniel Mikallef, deputat mexxej, illi mexxa proċess importanti tal-mittidea li minn hemmhekk imbagħad dal-mittidea ġew jiġifieri saru laqat ma' diversi entitajiet u diversi setturi biex wasanna l-dal-mittidea, ġifieri dal-mittidea ma nalaqniex f'kamra u speċi vvintajnihom imma ġew wara konsultazzjonijiet u minn hemmhekk komplejna biex wasal il-manifest elettorali. Jiġifieri qed ngħidan għax biex nispjega kemm aħna nibdew qabel, jiġifieri biex aħna naslu għal xi ħaġa li mbagħad tiġi proposta f'kampanji elettorali, il-proċess jibda ferm qabel. U għalhekk issa kif qed issemmi inti qegħdin sentej qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali, infatti bħalissa ġiġa bdejna l-proċess biex naraw jiġifieri il-manifesti tal-Kunsilli Lokali sar minnhom mhux jonqos illi jsir minn dawk li proponejna fl-aħħar elezzjoni tal-Kunsilli biex imbagħad minn hemmhekk nerġgħu nibdew nippreparaw għal manifesti li ħankunu qed irresqu lill-poplu fil-Kunsilli. U bħal dejjem apparti x-xogħol amministrattiv, ix-xogħol ta' ħsieb, ix-xogħol ta' tfassil, dejjem hemm ix-xogħol loġistiku. ħafna drabi dak jiswa l-flus, William. Infatti, aħna bejnietna ngħidu li aħna jiena jisni l-iktar wieħed li fuq flus. Ovvjament huwa biex inwasslu l-attivitajiet, imma ovvjament biex inkun qed iwasslu dak il-messaġġ li nkunu preparajna, ġifieri li jkunu preparaw setturi oħra fil-partit, imma ovvjament li biex dan jasal għand il-poplu Malti jisu irid ikun bl-attivitajiet u hemmhekk jinvolvi ammont ta' loġistika. U ma ninsewx li fil-kampanja elettorali aħna dorna Malta kollha, ġifieri jew b'sowbox, jew b'tinda, jew bl-attivitajiet il-kbar li kellna tal-ħdud. Aħna rnexxielna nkunu viċin il-poplu kollu u dorna l-lokalitajiet kollha ta' Malta u Għawdex kollha. Waqt li titkellem William qegħdin taraw ukoll ħafna persuni li qegħdin jirċievu id-donazzjoni minn għandkom, grazzi minn qalbna ħbieb. Grazzi li qegħdin tinvestu fil-Partit Laburista. Elejn, inti chairperson tal-Fondazzjoni Idejat. Din il-fondazzjoni fih dan il-Partit Laburista li tagħmel xogħol kemm nazzjonali kif ukoll ovvjament fuq livell ta' partit. X'inhu l-irwol ta' din il-fondazzjoni? Ġifieri min qed jispjegana u li forsi ġieli sema bil-Fondazzjoni Idejat, ħafna minnhom ġieli anke pparteċipaw f'korsijiet pereżempju illi toffru. Spjegana naqra dwar il-Fondazzjoni Idejat. Il-ħsieb ewlieni tal-Fondazzjoni Idejat huwa proprju li jkun dak il-fondazzjoni dik il-think tank fiħdan il-Partit Laburista li jkun ikollu l-libertà kollha jkun jista' jiddiskuti dawk is-suġġetti li forsi bħala gvern jew bħala partit mhuwiex lest li jiddiskutu. Allura jkun hemm aħna illi naraw is-soċjetà x'inhi timbotta biex bekk inkunu nistgħu naraw kif nistgħu nimbuttaw. Iktar il-polz tas-soċjetà. Pereżempju ftit tal-ġimgħat ilu, ftit tax-xhur ilu issa, konna qegħdin niddiskutu pereżempju s-suġġett tal-eutanasja. Suġġett li huwa topiku ħafna, suġġett li forsi huwa sensittiv ħafna biex anka l-gvern jibda jiddiskutih, però konna hemmhekk aħna u l-Partit Laburista tagħna dak l-ispazju biex inkunu nistgħu nresqu u niddiskutu mal-stakeholders u man-nies x'jaħsbu dwar. Din hija xi ħaġa interessanti li fil-waqt li l-partit qiegħed fil-gvern fih innifsu jibqa' jara kif jista' jew jinbidel, jew jirranġa, jew ressaq il-qudiem ċertu suġġetti li jew ċertu riformi. U dan jiġu pereżempju minn korsijiet, minn laqat, minn seminars il-Fondazzjoni Idejat. U jibqa' b'saħħtu l-Partit Laburista għaliex proprju jagħmel dan li jibqa' jiġġedded ma jgħidx għaliex erbaħna l-elezzjoni u nieqfu hemmhekk. Iżda sena wara sena, ġurnata wara ġurnata dejjem rajna kif intejbu il-pożizzjonijiet tagħna stess. U naħseb li dika għenet ħafna l-Partit Laburista
biex dejjem jibqa' jikber bħala forza politika u anke n-istess li temmen u tafda għal darba darbtejn tlieta lil Partit Laburista biex imexxih. Fondazzjoni Idejat għandha rwol importanti ħafna. Ġifieri li tibqa' tkun dik il-fondazzjoni fih dan il-partit li kważi tibqa' ħanuża l-kelma bil-Malti tiġbed u tnejn il-partit iġġedded ukoll fejn hemm bżonn li jiġġedded. U r-riformi l-kbar saru taħt il-Partit Laburista. U għalhekk għandna dik il-ċerta pride illi fil-verità dawn ir-riformi kbar illi rajna u kellna f'dan il-pajjiż sa minn diversi snin ilu seħħew taħt il-Partit Laburista. U allura għandna d-dover aħna illi nkomplu nixprunaw iktar idejat differenti u allura anke inħeġġu l daw kollha li forsi jkollhom xi idea jew xi riforma li jixtiequ jaraw fil-pajjiż biex jersqu viċin tagħna ħalli bekk nagħtuhom il-libertà kollha biex inkunu nistgħu nitkellmu flimkien niddiskutu u nipproponuha biex naraw ovvjament fl-aħħar mill-aħħar għall-ġid ta' Malta u għawdex kollox. U kif qed tgħid inti Elejn ħafna drabi dan it-tibdil u ċertu suġġetti li jiġu diskussi dejjem kien il-Partit Laburista li tellaħħom fuq l-aġenda tal-pajjiż. U dan isir għaliex ikun qed isir ħafna xogħol li ħafna drabi laqqas jidher. Li fil-Fondazzjoni Idejat tagħmel ħafna xogħol, ħafna laqat, seminars, korsijiet, li forsi ma jidrux ħafna fis-seħħ, imma mbagħad ir-riżultat tagħhom narawhom meta ovvjament dan il-partit fil-gvern ikun jista' jbiddel vera. Fatt kellna diversi anke matul il-kampanja elettorali u fil-ġimgħat ta' qabel naturalment kellna diversi nies li jinaqdu flimkien biex nipproponu lill-Partit Laburista proposti differenti biex ikunu jistgħu jtejbu is-settur tal-edukazzjoni pereżempju, is-settur tat-turiżmu, tas-soċjal, ġifieri ikun hemm nies membri stess fih dan l-idejat kollha volontira tajjeb illi l-koll ngħidu ġifieri dawn ħafna minn il-koll kemm aħna fil-verità flok immorru id-dar wara ġurnata xogħol u forsi nirrilassaw ftit niġu hawnhekk biex inkomplu naraw kif nistgħu ntejbu u fl-istess ħin ikunu qegħdin insaħħu lill-Partit Laburista b'idejat differenti, idejat progressivi sabiex bekk ovvjament dejjem naraw kif is-soċjetà tagħna li dejjem qiegħda tinbidel ma nistgħux il-partit nistennew li s-soċjetà tinbidel imma nkunu hemmhekk aħna proattivi biex naraw kif nistgħu ntejbu il-ħajja ta' kulħadd. Elejn De Giorgio, chairperson tal-Fondazzjoni Idejat, William Lewis, is-segretarju organizzattiv tal-partit, grazzi milli kontu miegħi u anke grazzi tal-ħidma kontinwa illi tkunu qegħdin ittwettqu. Ħanaraw l-atmosfera u x'kienet jiġri anke fil-Belt Valletta aktar kmieni llum waqt il-mass meeting tal-ewwel ta' Mejju indirizzat mill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bella. Mbagħad ħalli kollox f'idejn il-kollegi tagħna Dan u San għandhom logħba oħra milli semmewha mill-Lasa Żeta, ġifieri sa naraw wara dan il-filmat. Prosit. Nilawkom lura għal dawn il-lobby preparamenti għal-Parlament fejn hawnhekk għandna bosta u ċuħ ġodda issa illi speċjalment dak is-sinjur hemmhekk. Jisli ġarajtu Ija ċerti, ma naħseb peress tara minn ġiġ b'distretti għadu ma waqqax. Mhux dik, għatentuk ċans ieħor hawn. ċans ta' d-deb, ejja mingħajr headphones. Fil-fatt. Ejja morru tajjeb. Fil-fatt u ressaq complaint. Għal kull sena edin iweġġawh barra jweġġaw l-widneħ, allura ħantuħ ċans ieħor. Dasek. Il-bija, Alicia, inti l-ewwel darba wkoll qed tidħol. Jew ġalkom minn dak għaxek hekk jidħol il-Parlament. Politi, hekk. Mela, isma' il-logħba hija faċli ħafna. Għat li biex ma ntikx mistoqsijiet qal, il-mistoqsijiet huma ta' kulħadd. Ħanibdew mill-la sa' żeta, ovvjament importanti. Illi hekk bdejna mill-la
Ir-risposta tkun bla. U nispiċċaw iż-żed. Tajjeb, għax di kważi sal-aħħar ma fehmiex. X'nagħmlu nibdew? Lesti? Nipprovaw waħda l-buzzers, nipprovaw waħda l-buzzers, All right. Inti għajna naqra kemm ta' forsi kultant, tajjeb. Imma dejjem tidħol naqra fil-logħba wkoll. Mela, ħamra jekk tafuha, blu jekk ma tafux. Tlaqna, bdejna l-ewwel waħda A. Il-gvern jappoġġa ħafna il-kultura u Arti. Bravo, one, son. X'ismu t-tim tagħkom biex? Sen semmuh. Fidejk il-ranġi. Tim A u tim B, ejja. Għax taw tal-ħut. U xekket, li le? Mela, ħan iżel A u B. A u B. Mara li mulej, għax jena nafek. Le B, sissa l-B għat jirbħu. Daw mal-B. Għaxu minn naħatija. Naħatijiet it-tara. Jekk kankom problema, senjuri, dawru t-television. Tlaqna. B, isejħul. Yes? Xi sejħulu? Sew balu, jekk kalors. Ballu. Le, mela naqsu l-punt bil-minus ma. Isejħulna progressivi għax ma nibżawx minn din. Bidla, proset. Mela san. Sib ta' progressivi. Mela punt għal dawk għandhom minus one. Right, okay. Ġa tajdunna l-minus one, ta' mux minus one. Le. Kemedin. Minus one għalikom, tu għalikom. Tu minus one. ċu, flok nibatu l-kontijiet qed tirċiv. Ma inti mhux taħdem! Notar. Ent fostejt il-beċċa ġifieri. Le, x'għalek? Għandna notar, notar. Notar. Għaw xaħat notar? Le, ma ħadd notar mela mmexxu aħna. Mela ċiex inhuma? ċekkijiet, proset intu li. Jien mhux semmistik. Wara. Illum qed niddependu ħafna fuqkom għad illum. Donazzjonijiet. Brava, tu għanna. Issa titfiqa. Tu għanna. Jien mhux semmistik. Spiss nirreġistraw tkabbir ta' dan it-tip. Ekonomiku. Proset. Intom fimtu għall-loba u tal-elaw? Kull darba. Fimtu għall-loba? Femrija. Tu. Weda li dan ser ikun aħjar għal kulħadd. Futur. Proset. Ser namlu mezz li jkollna ħafna aktar minnhom għal ħin biex tqatta mal-familji tagħek. Ġonna. Proset. Proset li ta' bitlieta. G. Pajjiżna f'kelma waħda bil-G. Pajjiżna huwa G. Gżira. Mela inti mela G. Għandek iċ-ċans tirrispondi? Gżira jew ġawra? Ġo! Gżira. Il-meħanti, notar. Gżira u. ħadd ma jieħdu ħadd. Ma dak notar. Ejja, notar. Għajn. Partit li jaħseb mhux biss għallum imma wkoll għal? Għada. Proset. 5 bitlieta din. Witfulija, serenità u akka. Ena. Proset. Perpetwu, Għallija naqra ħati ċans. Mela, anka bl-Inglis tajjeb, muħnajem. Bliqsar waiting list fl-istorja. Dan blinqas waiting list fl-istorja f'dan is-settur. Kif tinħass? Isa? Malti u Bl-Inglis imma nħossu bil-ħħu. Kienet triki. Mela, din 6-4. Saru diversi proġetti biex jinħazen. Nilma. Proset. Erġajna t-nirpiljaw, senjuri, għedin kważi ras imbras. Bl-iskema tal-first time buyers wieħed jista' Jakkwista. Jixtri. Janifika. Jissellef. Le ħadd ma ġibata jibqa' jifranka. Jifranka. Widdiba ħir tijak. Waħda. Oħra jirab 15 waħdu, ma jisib. K. Waħda mill-aktar mezz importanti biex naslu għand in-nies. Karozzi. Le, biex naslu għand. Karozzi. Naslu għand il-nies permezz tal-k. Għandek wieħed ukoll. Ikoll uffiċjal tal-k.
Komunikazzjoni. Ejja, ma mhux ħantilek da skemm. Xorta naħseb il-karozza għandha raġuni. Tal-karozza. Biex naslu għandix Ma biex tasal għandi nistri karozza. Titnaqqas għal Titnaqqas, Naqas l-appunt biss. Naqqas punt. Ġibta ħażina karozza. Naqs l-appuntu. Anka dawk ġabu ħażin. Ġabu tajjeb imma ma tajtulhomx, tajjeb. Mela, ollejna dan fl-istil tal-ħajja. Level. Prosit. Grazzi. Dro. Insejna l-aħħar li kienu out of stock. Mediċini. Prosit. Dawn u l-kaċċaturi għal-qalbna ħafna. Prosit. Ħattili din. Ħattili din. L-istazzjoni dejjem iżid fl-udjenza. One. Prosit. Brava. Wara l-lum ma nafx, ma insomma. Minn dawn ikonna ħafna kapitali bil-P. Pajjiżi. Proġetti, prosit, naqsilhom wieħed, naqsilhom wieħed. Issa jien kont ngħid nubit. Pajjiż kapitali. Bil-P. 9-6. Nubit bil-P. Le, l-kapitali nubit, mhux Ħabba l-gwerra dan qed jola bil-E. Prosit. Brava, prosit. Irċevejna ċek ta' dan. Revużjoni. Prosit. 10-6, Jider li fl-axħar ser ikonna wieħed normali. Sajf. Prosit. Minn din is-sena stess ser jingħata b'xej Trasport. Prosit. Trasport pubbliku, tajba. U il-pajjiż iġibhom l-ewwel f'kull deċiżjoni. U lil Mhux il-ħut. U U lidna. Prosit! Minaj dawn in-nies l-ebda attività Volontira. Prosit! Wow. Nżommu dawn miftuħin sabiex nisimgħu lill-poplu. Widnejna. Prosit! All right. Mela, di diffiċli. Is-san m'għandu xejn, jien għandi ftit u Prosit! Il-kom kważi daqshekk fil-gvern, xar. Xuf t-tiktar, iktar fil-verità. Mela, ejja. Il-sien ħafna politiċi u Tazzokkollu. Eżatt, prosit. Zim. Ora, id-dim t-tot attent. Dejjem brawa. Il-pensjonanti. Trawbija. Zida. Zida, prosit. Issa mortina. Prosit, jena naħseb kaxkar issa, kaxkar. Bravo, bravo. Il-tim, il-baħtu entotu ċabċipa jekul minna. Il-fatt il-riżultat skont il-kalkoli tiegħi illi huma kalkoli kif qed taraw f'dettal kbir, insibu 16 għal dan it-tim u naħseb li dak huwa 9. Demma, nax bil-majna. Jiena najdilkom jek taġaw taraw fil-replay jkun hemm ġiex 3 punti differenza. Grazzi tal-li kontu Grazzi u auguri. Simpatiċi bħal dejjem lura in-linja fl-istudio. Malta flimkien. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 51902060. Tista' tibgħat ukoll SMS ta' 6.99 fuq in-numru 50618900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq in-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-Pledge Line fuq in-numru 21241441. Grazzi tal-li qed tajn lill-Partit Laburista.
Grazzi li għadkom maħna u emmin inaqat maħna propju issa. U għallura jek inaqattu maħna issa, dejjem jek tistaw, dejjem jek tixtiequ ejnu l-Partit Laburista. Tajjeb li nerġa' ngħidlek li għad fil-bidu illi qabel l-elezzjoni u rejna illi l-kampanja elettorali tagħna kienet aktar professjonali minn ta' ħaddieħor. U allura mek tindunaw kif jonfoq il-flus il-Partit Laburista. Ejjew nejnu l-Partit Laburista billi nagħtu id-donazzjoni, inħeġġu wkoll il-dawk illi għandhom business illi jixtiequ jgħinu l-partit li jixtiequ jagħtu aktar minn 100 euro. Jistgħu jagħmlu pledge. Iċemplu fuq il-pledge line. Jiena anki bħala Sindku tal-Belt niltaqa' ma' ħafna nies tal-business li jgħiduli kieku ma kienx il-Prim Ministru Robert Abela u l-Gvern Laburista li ddeċida li tina l-pagi tal-ħaddiema kieku keċċejna n-nies. U hawnhekk tindunaw kemm kienet importanti dik il-miżura. U allura llum inħeġġeġ lilkom illi tagħtu xi ħaġa lura lill-Partit Laburista. Qed insemmu l-pledge 21-2-4-1-4-4-1 jekk tixtiequ tagħtu iktar minn 100 euro, tistgħu tibqgħu iċċemplu għal 15, 25 u 50 euro, grazzi minn qalbna. Però Alfred issa magħna jingħaqad anke il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. U issa flimkien ma' l-amministrazzjoni tal-partit. Irnexxielu l-Prim Ministru jinfluenzani. Għaliex anki llum fil-mass meeting il-Beltet il-Prim Ministru tal-Awċin u tal-Maltin. Ħajkolli ngħidha dik issa. Dejjem. Il-Prim Ministru tal-Awċin u tal-Maltin kollha għalhekk anke nħeġġu l-Awċin illi jafu kemm il-Prim Ministru għawdex ukoll qiegħda f'qalbu u jirrispettakom ħafna. U deċiżjoni li se jieħu anke fi żmien li ġej żgur se tkun anke favur l-Awċin. Grazzi li statuna l-lotja tagħkom. Mela għandna ħafna nies li qegħdin u ħafna kumitati, ħafna lokalitajiet li qegħdin jistennew biex ovvjament jagħtu s-somma tagħhom mill-ġabra tagħhom ukoll il-Partit Laburista u anke f'dan il-każ lill-Prim Ministru Robert Abela ħanibdew minn raħa ġdid. Nibdew mill-raħa ġdid li llum saru wkoll champions tal-futbol Malti. Nawguraw l-Hibernians Football Club illi illum konferma. Ovvjament jena xtaqtom ħadu il-belt imma Hibernians nawguraw. Jena raħa ġdid dejjem nara isa il-belt kapitali tas-South. Ġini ħsibta di? Le. Għax kollox fiċ-ċentru ta' raħa ġdid isir tajjeb u issa ara. Ċentru Champions, aħjar tawguralhom il-ħibs. Kont ħanamel nawgur nibda l-sħabi Pawlisti għal-rebħ ta' 13 il-kampjonat. Naturalment naħseb il-Pawlisti kollha bħalissa f'qalbhom għandhom is-Sur Tony Bezzina li l-Mikpi, Sur Tony Bezzina maħbub. U dan il-kampjonat żgur li kulħadd kif erbaħnieh ftakar fih. U hekk jixraq. Ġentlom. Ħafna. U l-familja Bezzina kollha li dejjem tgħin raħal ġdid. Il-somma miġbura miċ-ċentru Laburista ta' raħal ġdid hija ta' 8,000 euro. Grazzi raħal ġdid. Grazzi raħal ġdid, grazzi il-Pawlisti li dejjem il-Pawlisti taw kontribut kbir lill-Partit Laburista. U tajjeb li ngħidu li raħal ġdid jagħti kontribut kbir mhux biss fil-kampanja ġbir ta' fondi manki fl-elezzjoni ġenerali. Fejn il-lokal ta' raħal ġdid dejjem għandu maġġoranza kbira Laburista. Mela, imorru r-Rabat, Matthew. Fisem sħabi tal-Komitat nixtieq nirringrazzja lill-rabtin kollha kif ukoll il-Ministru Jim Borġ li ta' is-segretarjat tiegħu ta' wkoll parti żgħira mis-somma u s-somma miġbura hija ta' 3,330. Grazzi Rabat, grazzi. Grazzi ħafna ħabib, grazzi ħafna. Mela. Iklin u Ħallija. Jiena nixtieq nirringrazzja lill poplu ta' Ħallija kif ukoll dak tal-Iklin. Nirringrazzja wkoll il-kolletturi għandna lil Catherine Fenek, is-segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit, il-Bernice, il-President, jiena Lorraine il-Segretarja, il-Mary Rose il-Kaxxira, il-John Bonici li huwa membru fil-Kumitat ukoll kunsillier ħattart u ġabar ukoll minn xi sħabu ta' ħattart ukoll anzjani. Kif ukoll nixtieq inselli għal Sur Tony Patch, is-soltu jkun magħna, sfortunatament jinsab ma jiflaħx u nawguralu fejqan ta' malaj. Is-somma? U s-somma li ġbarna aħna minn lokal ta' Ħallija kif ukoll tal-Iklin huwa ta' 2,175 euro. Grazzi. Ħafna rridu nħaffu ftit għax imorru l-gżira. Kju mhux ħażin fil-fatt. Il-gżira. Tajjeb ta' Fisem il-President u l-Komitat
flimkien ma' Isabella Lejni fil-ġbir. Is-somma hija ta' 2235. Grazzi Gżira. Proset. Naddu għal-aktar il-rendi. Tajjeb illi waqt li qed nisimgħu dan il-dudu twil Q ta' donazzjonijiet. U nirringrazzjaw, nkomplu nċemplu, ġifri min ma setax jagħti għax forsi ma ġewx ħabtu l-bib tistgħu iċċemplu. Rendi. Jiena u Pauline għannom tal-Komitat tal-Rendi, nixtiequ nirringrazzjaw il-Rendin kollha u s-somma sabiħa li ġbarna hija ta' 1460. Grazzi Rendi. 1460 sabiħa ħafna. Grazzi l-Rendin ukoll. Fissim il-Kumitat tal-Imsida nħabbar is-somma ta' 3000 euro. 3000 euro mill-imsida. Nappellaw il-nies dak li ma ħallnihomx jistgħu jċemplu. Nejnu Grazzi. ħalli jkollna futur aħjar. Grazzi lill-Misidjani kollha tal-għajnuna tagħhom immorru l-imqabba. Nirringrazzjaw l-imqabbin ukoll li dejjem jagħtu l-appoġġ kontinu lill-Partit Laburista. Kif qed tajjeb inti Alfred nirringrazzjaw l-imqabbin li kif erġajna morna mill-ewwel laqgħuna u nirringrazzjaw ukoll il-Virginia Darmanin u l-Radio Ġealis li ħarġu miegħi biex sajna niġbu s-somma u s-somma miġbura hija ta' 2000 euro. Grazzi maqabba. Grazzi maqabba. Grazzi immens. Nirringrazzjaw lil kulħadd ta' min jiftakar li qabel l-elezzjoni kellna wkoll kampanja oħra, aħna napprezzaw kulotja li tagħtu lill-partit. Fissem il-familji melleħin kollha kif ukoll il-komunità kummerċjali melleħija qed tippreżenta somma ta' 15,500. Grazzi mill-Melliħa. Grazzi Melliħa. Proset ħafna lill-melleħin kollha. Grazzi ħafna. Ħanerġgħu ninżlu fis-saw tal-issemmorru in-naħa t'isfel ta' Malta żejtun. Wara kampanja elettorali u elezzjoni ġenerali u rebħa u mmexxejjin mill-Prim Ministru Robert Abela. Arġajna ħabbadna l-bibien iż-żejtun. Malħannix morna kull imkien imma morna fil-parti l-kbira u għandi l-pjaċir nħabbar is-somma sabiħa ta' 7,228 euro u 50 ċentesmu. Nirringrazzja l-Żwieden kollha li tawna fejn ħabbat. Grazzi ħafna. Mela, issa ħanerġgħu mmorru naħa ta' fuq ta' Malta l-fred tal-issemmorru l-imġar, u xek, l-imġar. L-imġar. Tal-frawli daw, tal-frawli. Tal-frawli u tal-fenek Malti. Iva. Mela, is-somma miġbura mill-imġarja ta' 1505. Nixtieq nirringrazzja il-membri kollha tal-Kumitat illi marru jagħmlu l-ġabra tagħhom. Għamilna wkoll attività żgħira biex niċċelebraw ukoll l-ewwel mara parlamentari mġarrija għal-Dr. Alicia Said, Borġeja Said, u ġbarna somma żgħira ħelwa minn hemmhekk ukoll minn dik l-attività. Grazzi. Għattinna l-ammont, għattinna l-ammont 1505. Grazzi. F'lokalità oħra. Ġablu ċemplu, għaxin niskollhom il-kurzità biex jaraw kemm inġabru imma importanti li ma ċempilġet ħattart fil-minoranza, però nexxina niġbru 1500. Somma sabiħa. Grazzi ħattart. Issa memx għalfej tajdinna fej, għalix wasal ħabib tagħna Dominku inna xar. Zom Domink għanna ranġalek il-mike, għax inti dejjem kif inti l-ewwel net ħabib tiegħek. Naħseb li tajjeb. Kemm jixraqlek l-aħmar, Domink? Però anke l-blu nilbsu. Ija vera, le l-blu kullu sabiħ ukoll. Nilbsu wkoll. Ħafna sabiħ ukoll anke jien mhux bil-blu qiegħed. Bil-blu. Blu skur da. Blu skur, ma li jiswed. Iswed, orrajt, ejja, ħanaqblu mela. Nixtieq nirringrazzja l-ewwel ħaġa lill-Kumitat kollu tan-Naxxar li ta' semu f'din il-ġabra. Kif ukoll nirringrazzja lil dak kollha li attendew għall-attività li għamilna nhar it-tlieta li għaddew u għal dawk li taw somhom ukoll għax kienet utli ħafna għal din il-ġabra li għal kienet qrib xorta hija ġabra sabiħa. Is-somma hija ta' 83,140 euro. Eccezzjonali. Grazie lil kulħadd. U proset lill-amministrazzjoni kollha u l-trio il-Prim Ministru u ż-żewġ Deputy Leaders. Ta' riżultat sabiħ li ġabu l-bira. Grazzi ħafna lilek Domink, lill-Kumitat tiegħek ħabriki.
lin-naxxarin kollha dawn għal-kumitat impressjonanti. Grazzi ħafna tax-xogħol li għamlu kontinwament. Ningrazzjaw in-naxxarin illi dejjem jagħtu bil-kbir lill-Partit Laburista. Rose Girxi, buonasera. Ħamorru San Ġiljan, San Ġiljan. Fidejk, Rose. Fuq l-inizjattiva tiegħi inġabret is-somma ta' 1385. Ħanerġgħu nirrepetu. Mela fuq inizjattiva. Nirringrazzjak. Fuq inizjattiva tiegħek. Ġbart is-somma ta' 1385. Ġabritom inizjattiva tagħha. Nirringrazzja lil sħabi, ħbib tiegħi li dejjem ġew wara l-bib tiegħi jituni, jgħinuni u nixtieq nirringrazzjahom dejjem minn qalbi talli jikkoperaw dejjem miegħi. Grazzi, Grazzi ħafna. Mela, ħan ikkonkludu bil-lokalità tal-Gudja. Fisem il-Kumitat Residenti tal-Gudja. Fisem il-Residenti tal-Gudja li prezentaw is-somma ta' 1100. 1100 mill-Gudja. Grazzi ħafna. Tajjeb, wejn ringrazzjaw lill-mexxejja tal-partit. Għandna lill-Prim Ministru, lill-deputati mexxejja Chris u Daniel, illi ftit tal-sijat ilu ġew konfermati vot kbir mill-delegati, vot ta' appoġġ mill-delegati tal-Partit Laburista. Nirringrazzjaw ukoll l-amministrazzjoni tal-partit, aħna niltaqgħu magħhom iżjed tard, sadattant importanti li nkomplu nċemplu. Ekku, Randol fil-kap eżekuttiv. Donazzjonijiet ta' kumitati li ma setawx ikunu magħna. Mela nselmulhom. Mela, il-ġbir li sar minħal Ormi minn Ċali Duka, George u Silvia Kassar u ġabru s-somma ta' 2465. U din somma li naf li jkunu qed jistennuha il-telespettaturi ma setawx ikunu magħna l-awċin. U ħafna nies ikunu qed jistennew is-somma tawdex, inselmu l-Ġuża Kassar, inselmu fost l-oħrajn anka lill-Ministru, l-Klint, illi naf li kien involut ħafna f'din il-ġabra wkoll. U rrid inħabbar illi s-somma li miġbura minn għawdex hija ta' 64,153 euro. Grazzi għawdex. U allura is-somma miġbura sissa hija ta' 334,637 euro. Irrid ngħid però wejn, irrid nirringrazzja lil kumitati kollha għax dan ma kienx żmien faċli biex tiġbor. L-ewwel ħaġa għadna ħirġin minn elezzjoni ġenerali, il-kumitati tagħna ilhom jaħdmu ġimgħat u xhur u mhux faċli li terġa' tibda toħroġ biex tiġbor. Għadu kif kenna ġbir ta' fondi ftit tal-ġimgħat ilu u allura irrid nirringrazzja minn qalbi lil kumitati kollha u lil volontiera oħra li mhumiex fil-kumitati li wkoll jgħinu biex jiġbru bib-bib. Grazzi minn qalb tal-commitment enormi tagħkom. Nerġgħu niltaqgħu dalwaqt biex inkomplu għaddejjin. Grazzi ħafna ukoll. Ettejt fejmar Alfred, ettejt fejmar Alfred. Nawguraw l-kap eżekuttiv. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Għarax birthday dan, għarax birthday dan. Bixxira. Ettejt fejmar Alfred jena. ħaqna bitċa kejk issa, ħaqna bitċa kejk. Mela, nirringrazzjaw lill-Prim Ministru, d-Deputat, Prim Ministru, kif ukoll id-Deputat mexxej, kif ukoll l-amministrazzjoni kollha tal-Partit Laburista. Jew ma tħobbx turi inti. 35, ma jidru lek xax maluqin. 35. Isma ħamorru għal-mużika u ftit tal-jimilu. Il-rebbiħ tal-festival. Ekku frisk mir-rebħa il-kanzunetta rebbiħa ta' mużika ta' din is-sena bla tarf Kurt Kalleja.
daw f'post mudlam stennejt id-dawl ġrejt kem flaħt wara l-ħmerijiet sama fl-aħħar li l-eksibt fil-moment li kont fit-tarf li dil-qalb inti sabbart jista l-lum wasal il-ħin li natu kelma lil-xulxin dal-moment kien stennejni it-nej fl-imkien ħdimna għalik għal-kem forsi diġa taf imħabti għalik hija bla tarf dini dejk jien hawn għalik jien lest li nipproteġik imħabtik għamlitni kuntent dana tnej dan il-moment nibku nitku nitċaċraw insifru fl-imkien lemmu law lest li nati kull ma trid għadek astaf xandi bi f'ħakka tajn jaddu is-snin ma saqajna u żewġ kejkni ma nixbax nillikom bews għalija tkunu l-univers tal-moment kif stennejni it-nej flimkien dimna għalik għal-kem forsi diġa taf imħabti għalik hija bla tarf dini dejk jien hawn għalik jien lest li nipproteġik imħabtik għamlitni kuntent dana tnej dan il-moment dan il-moment dal-moment kem stennejni it-nej fl-imkien ħdimna għalih għal-kem forsi diġa taf imħabti għalik hija bla tarf dini dejk jien hawn għalik jien lest li nipproteġik imħabtik għamlitni nej dan il-moment. Grazzi. Illum ninsab determinat aktar minn qatt qabel li nibqgħu forza b'saħħitha favur ix-xogħol. Favur il-ħolqien tax-xogħol u fuq kollox favur min jaħdmu. Favur il-ħaddiem li nistgħu ngħidu bi kburija u li minkejja li fl-aħħar 3 snin ma ċċelebrajniex jum il-ħaddiem fil-pjazzezz. Li l-ħaddiem iċċelebrajnieh ma' kull jum illi għadda. Iċċelebrajnieh bid-deċiżjonijiet li ħadna biex inħarsu l-impjiegi. Biex ma nitfawx fuq il-ħaddiem biżijiet ġodda. Illum ħbib tiegħi għandna anqas minn 1000 persuna tirreġistra għax-xogħol. Dik hija l-isbaħ aħbar f'jum il-ħaddiem. Din il-kisba għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna. Għalhekk illum reġa' għandi messaġġ lilkom ta' kuraġġ u ta' fiduċja. Ftit ġimgħat ilu kont qed nitkellem magħkom ta' kuljum dwar il-futur. Dwar x'futur ridna l-pajjiżna. Issa huwa l-mument illi l-futur inwettquh.
fil-budget li ġej se nkunu qegħdin nibdew naħdmu fil-ġimgħat li ġejjin u nkomplu fix-xhur li ġejjin dwar kif sejrin nagħtu l-ewwel imbuttatura kbira lill-manifest elettorali Malta flimkien. Lesti biex niġġeddu u nibqgħu noħorġu b'idea ġodda flimkien magħkom. Hekk biss nistgħu nibqgħu il-futur. Flimkien irridu nkomplu fit-triq li bdejna tant snin ilu. Pajjiż li jkun wieħed aktar ġust, pajjiż li jkun wieħed aktar ħanin. Għawdex u Malta isbaħ, għawdex u Malta fejn kulħadd jista' jaspira u jikseb l-aspirazzjoni tiegħu. Għawdex u Malta flimkien. Malta flimkien. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 51902060. Tista' tibgħat ukoll SMS ta' 6.99 € fuq in-numru 50618900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq in-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-Pledge Line fuq in-numru 21241441. Grazzi tal-li qed lill-Partit Laburista. Mela issa għandkom iċ-ċans li iċċemplu u titkellmu mal-Prim Ministru għaliex fil-fatt il-Prim Ministru jiet hawnhekk les biex anke jirċievi diġà ħal-ewwel donazzjoni hawn ukoll id-deputat Prim Ministru Chris Fern kif ukoll id-deputat mexxej il-Perit Daniel Mikallef flimkien mal-amministrazzjoni tal-partit u persuni oħra li qegħdin hawnhekk sabiex f'dan l-aħħar ftit ħin illi fadlinna f'din l-inizjattiva tal-lum il-maratona ġbir ta' fondi fl-ewwel ta' Mejju aħna fadlinna ftit ħin u allura napprezzaw id-donazzjoni tagħkom. Il-Prim Ministru qiegħed hawnhekk fostna kif qegħdin tarawh qiegħed ukoll jirċievi id-donazzjonijiet importanti ħafna illi meta ċemplu qegħdin noħdulkom in-numru tat-telefonu jew inkella tal-mobile tagħkom tajjeb qegħdin ukoll neħdulkom isimkom u kunjomkom għaliex aktar tard insomma minn ħin għal ħin fil-fatt Iva fil-fatt għandna lil Miguel hawnhekk, mela Miguel u għandna ċkejkna jismek? Elena. Ħalli ntellaw rigali ieħor u ċek. Mela ħawad naqra ħawdilha naqra Miguel. Nażlu wieħed. Elena nażlilna wieħed. Naraw minn fejn issa, l-aħħar waħda kienet minn Għawdex. Iva, kienet mill-qala Għawdex, mela. Jek ħanġib darba mis-sawt minn Marsa Skala. Minn Marsa Skala. Ħalli nippruvaw nċemplu b'mod dirett issa. L-10:15 ta' filgħaxija. Tajjeb. Mela. Lil Marika. Marika. Nisperaw li Marika qed issegwina. Ħankunu dorna il-ġiex Gżejjer Marsa Skala Għawdex. Hekk huwa, aktar qabel morna Għawdex. Naraw darba jekk jaqbdunix. Mela. Marika minn Marsa Skala li aktar qabel. Hello. Hello Marika. Yes. Marika, Wayne, Miguel, Ela, insomma l-amministrazzjoni kollha tal-Partit Laburista tinċemplulek b'mod dirett da live bħalissa. Marika, inti ċempilt aktar qabel u tajt donazzjoni, naqblu? Mela tal-li tajt donazzjoni, jien għandi l-pjaċir ninformak li għadha kif erbaħt air condition, grazzi għal Kenkar tajjeb. Iva. Aħna nejdu grazzi lilek, mux inti tgħid grazzi lilna, ma aħna nejdu grazzi lilek illi tajt din id-donazzjoni. Għalija lilkom xektir, nirringrazzjakom ħafna. Grazzi. Perruħtuni, grazzi.
Grazzi ħafna, Marika, mela ħanżommu n-number tiegħek u mbagħad ovvjament tirċievi mill-Partit Laburista biex tiġbor ovvjament dan ir-rigal, tajjeb? Thank you, ħafna. Grazzi u l-lejl tajjeb, grazzi u l-lejl tajjeb, grazzi. Mela, ċempilni la moderet. Għalli intellaw juħal. Mela ħanejdlek ella. Bella, mura tieħ il-numru ħalli ovvjament ikunu jistaw. Mela, Miguel, aħna ħankomplu nirċivu anka id-donazzjonijiet minn għandkom it-telespettaturi li bħalissa edin issegwu propju din it-trasmissjoni. Kif ednilkom għaw il-Prim Ministru, tajjeb illi anka tkun tistaw titkellmu anka mal-Prim Ministru billi tagħtu donazzjoni jew ta' 15 euro tajjeb li nfakru minn numru, Miguel. Ta' 15 euro huwa 51702053, ta' 25 euro 51802036, ta' 50 euro 51902060, il-BOVF number huwa 79870017, il-pledge 21241441 u l-SMS ta' 699 huwa 50618900. Infakru li dawk li jixtiequ jagħtu aktar minn 100 euro hemm il-pledge kif għadu kif semma tant tajjeb Miguel 21241 441 jekk forsi intom tixtiequ tagħtu iktar minn 100 euro. Aktar qabel il-kollega tagħna Alfred Zammit semma anke l-kumpaniji, l-azzjendi, l-businesses, ġifri jekk hemm min forsi jixtieq irroċċa ħaġa lura lill Partit Laburista u ngħidulu grazzi, tistgħu tagħtu pledge ta' aktar minn 100 euro fuq 2124141. U għadhom fiċ-ċans li jirbħu baqa' nisja ċentella. Iva, ekku, kif qed jgħid Miguel, għatandkom iċ-ċans illi tirbħu wkoll. Jiena hawnhekk qed nara l-lokalitajiet, Miguel, grazzi ħafna lin-nies tal-imqabba, qed naraw wkoll minn Ħażabbar. Il-Fgura, il-Qawra, Żurrieq. Jien qed nara ta' Sliema, Ħal-Qormi, il-Musta. Grazzi lil dawk il-lokaliet, forsi titla naħa ta' fuq u tara anka fil-fatt qed nara anka l-kart ta' qudiema uħud minnhom. Zejtun, mellieħa, ħalsafi. Min ikollu bżonn iktar karti jgħid innaħa li nkunu nistgħu nadduhomkom ukoll. Tajb li ngħidu li dawk l-ismijiet u mbagħad aħna qegħdin inqassuhom u nitfgħuhom flurna kif qal tajjeb Miguel minn hawn u ftit ieħor ser inkunu qegħdin intellaw aktar rigali. Naf li ma ċemplux għar-rigal, iżda ċemplu bħala appoġġ u biex tinvestu fil-Partit Laburista. Dan tal-lejla, dan tal-lum huwa investiment ieħor f'dan il-partit. Però llum iddeċidejna li f'din l-inizjattiva ta' jum il-ħaddi minroddu xi ħaġa żgħira, xi ħaġa oħra lilkom illi qegħdin tgħinu lill-Partit Laburista. Ħana Ramona fejn għandha l-imtarfa, il-ħamrun, il-mosta. Il-Furjana tal-festa ċemplu wkoll. U anke minn raħal ġdid. Xemm iktar hemmhekk, Miguel, xemm iktar? Raħal ġdid, Ħal-Qormi, Birzebbuġa u xelta vasta hekk. Mela, il-telefon sider li huma okkupati dak nieħdu pjaċir li ifisser li aktar donazzjonijiet dieħlin bris il-Partit Laburista, il-partit li fil-gvern għamel ħafna u ħafna lik. Illum qegħdin nistednuk illi trod dik ix-xi ħaġa lura għal dan il-partit illi tak ħafna. Donazzjoni ta' 15 euro 51702053 għal donazzjoni ta' 25 euro 51802036 għal donazzjoni ta' 50 euro 51902060. Hawnhekk qed nara anke lill-Prim Ministru illi jitkellem ukoll ma' dawk illi qegħdin anke jagħtu donazzjoni lill-Partit Laburista. Aħna minn qalbna ngħidulkom grazzi. Aktar qabel il-Prim Ministru indirizza wkoll il-folla li llum inġabret fi Pjazza Kastilja fejn hemmhekk il-Partit Laburista iċċelebra din il-festa tant importanti għall-partit, jum il-ħaddiem. Miguel, hemmhekk ikomplu diħlin aktar it-telefonati. Ma jieqfu xejn. U tajjeb li nfakru qed issemmi l-avvenimenti tal-ewwel ta' Mejju li daw l-avvenimenti mingħajr il-fondi u mingħajr id-donazzjonijiet ma jistgħux jittellaw laqqas. Mhux tal-ewwel ta' Mejju biss, imma l-avvenimenti li jisiru ħafna. Qudiemek kooperazzjoni hemm William Lewis li huwa il-segretarju organizzattiv tal-partit u anke kif spjeganna meta anke tkellimna miegħu Miguel dak li qed tgħid inti huwa vera għaliex il-Partit Laburista biex iwassal il-messaġġ tiegħu kampanja elettorali waħda wara l-oħra u anke biex iwassal il-messaġġ tiegħu matul is-sena kollha għandu bżonn ħafna u ħafna fondi. U dak li qegħdin nagħmlu llum aħna nkomplu ninvestu fil-partit
fil-partit illi jinvesti fik. U allura id-donazzjoni tiegħek illum hija importanti ħafna. Kif qedtilkom qed innieħdu l-isem u l-kunjom, qed innoħdulkom numru kuntatt, ġifri jew il-mobile number, jew inkella telephone number, ħalli ovvjament jekk jitla tagħkom inkunu nistgħu nċemplulkom. Mela, kulħadd jiftakar il-Concert Together In concert. In concert, illi kienet tella propju fl-MFCC fl-aħħar jumejn fl-aħħar jiem tal-kampanja elettorali. B'mod partikolari l-ħadd ta' qabel l-elezzjoni kif ukoll il-ħamis fl-aħħar ġurnata tal-kampanja elettorali u hawnhekk ukoll tara l-livell li bih anke l-Partit Laburista beda jwassal il-messaġġ dil-kampanja elettorali differenti. U fil-fatt anke fuq talba ta' ħafna u ħafna minnkom ser naraw tema 79 interpretata mill-brava Mary Spiteri.
M'hemmx kelma oħra ħlief eċċezzjonali din il-mara Mary Spiteri li dejjem ukoll tat kontribut kbir lill-Partit Laburista. Minn hawnhekk naf li tkun qiegħda segwina. Mary, aħna nħobbuk ħafna, nirringrazzjawk ta' dak kollu li għamilt anki magħna bħala partit. Grazzi Mary Spiteri, reġina tal-kanzunetta Maltija, interpretazzjoni ferm eċċezzjonali. U ma tistax ma taqbadx it-telefon u ċemper meta tisma' dik l-interpretazzjoni ferm eċċezzjonali ta' Mary Spiteri. Il-Prim Ministru Dr. Robert Abela qiegħed magħna tieħu t-telefonati tagħkom għandna wkoll il-deputati mexxejja tal-partit Dr. Chris Fern u anki l-perit Daniel Mikallef li jkunu jistgħu jikellmukom bħalissa l-opportunità tagħkom illi tajdu kelma magħhom fil-qosor veru ma tawlux għax kull telefonata naturalment importanti għalina f'din l-inizjattiva ġbir ta' fondi. Fadlinna sija, l-aħħar sija, titilfux iċ-ċans illi tkunu tajtu lotja tagħkom lill-partit. Aħna nafu li anke qabel l-elezzjoni tajtu lill-partit u dejjem tagħtu lill-partit. Ġew ħabtulkom anki fid-dar tagħkom u nirringrazzjawkom illi dejjem tiftħu l-bib lill-volontira tagħna tal-kumitati lokali. Napprezzaw immens. Waħda mid-domandi illi nħobb nagħmel hija ma' ħafna volontira tagħna kif jilqawkom in-nies. U jgħidulna jilqawna tant u tant tajjeb. U ħafna minnhom ovvjament sellili għall-Prim Ministru. U naħseb daw kollha li fil-bib sellew għalik Prim żgur illi il-tislijiet tal-Prim Ministru għalikom bħalissa qabel il-lejla tmorru torqdu. L-ewwel ta' Mejju. Il-festa x-xahar ta' Mejju għaxar mill-isbaħ. Tajjeb ukoll nieħdu xi kummenti hawnhekk. Sodisfatt inti llum l-attività li kellna attività interessanti ħafna. Għandek il-mikrofon. Ovvjament, dis-sena ġifieri wara sentejn niqsin mill-attività tal-ewwel ta' Mejju kif nafuha. Erġajna, rritornajna għal mass meeting ta' jum il-ħaddiem u ovvjament il-poplu Malti reġa' konkorra fi Pjazza Kastilja biex segwa dak l-ispettaklu kollu illi preparajna u kif ukoll il-messaġġ tal-Prim Ministru b'mod ċar li kienet jagħti fi Pjazza Kastilja. Tajb li ngħidu li kienu eluf ta' nies illi żaru l-Belt Kapitali dan il-weekend illum l-attività tal-Partit Laburista mal-bieraħ ukoll tajb li ngħidu li ħafna nies daħlu il-belt bil-familja kien hemm bosta attivitajiet fosthom in-nar l-ispettaklu tan-nar. Tajjeb nafu l-Belt Kapitali illum il-ġurnata, grazzi wkoll għall-inizjattivi li ħadna il-Gvern Laburista illum m'għadix belt mejta, qatt ma kienet mejta, aħna ma mutu qatt. Kienet tmur torqod kmieni. Minn belt li tmur torqod kmieni illum għandna Belt Kapitali kif suppost. U nħeġġeġ il dawk kollha, negozjanti kollha dawk li għandhom business, jafu li l-Partit Laburista huwa pro-business u jgħin il dawk kollha li jixtiequ javvanzaw. Aħna nemnu illi kull min imexxi business kif suppost, b'onestà, ikun qed iħaddem in-nies. U kull businessman nawgurawlu fl-inizjattivi li jieħu għax miegħu igawdu bosta familji oħra meta jirċievu il-paga. Għalhekk inħeġġixkom tagħtu lotja tagħkom lill-Partit Laburista permezz tal-Pledge Line. Pledge Line hija tal-min jixtieq jagħti minn 100 euro il fuq. Il-numru huwa 2124 1441 2124 1441 2124 1441. Il-numri l-oħra qegħdin fuq l-iskrin tat-televiżjoni tagħkom kemm tibatu SMS jew tagħtu lotja tagħkom lill-Partit Laburista. Anki kull telefonata tagħkom tfisser fiduċja fit-tmexxija tal-partit u anki rajtu kif uża l-flus il-Partit Laburista. Jekk imorru qabel fil-kampanja elettorali rajtu d-differenza kemm il-Partit Laburista kien aktar professjonali minn ħaddieħor. U dana jott fil-flus li tagħtu intom f'kull inizjattiva ġbir ta' fondi. Nassigurawkom il-partit juża l-flus b'mod tajjeb u meqjus u rajtu l-kampanji tagħna b'mod professjonali anki fl-elezzjoni ġenerali. Min qalbna, naturalment, Partit Laburista jitmexxa bl-ispejjeż għax għandek is-sena kollha għaddej u naturalment il-Partit Laburista wkoll għandu l-ħaddiema tiegħu. Għalhekk aħna nirringrazzjawkom mill-qalb li tagħtu lotja tagħkom. Bħalissa għandkom l-opportunità illi anki tkellmu lill-Prim Ministru tal-Awċin u l-Maltin, Dr. Robert Abela, tistgħu tkellmu anki lil-Dr. Fern u anki lill-Perit Daniel Mikallef, deputati mexxejja, għadhom kif ġew ikkonfermati bħala mexxejja tagħna vot kbir ta' fiduċja li nataw fil-konferenza ġenerali tal-Partit Laburista. Pier, nirringrazzjawk ħafna tal-ħidma tiegħek u t-tim kollu
Pier Kakija floor manager qed jgħidli li morna s-suq tal-Birgu xek tajjeb ħafna. Nixtieq nirringrazzja lill kollegi tiegħi ta' One Productions Limited illi il-ħaddiema l-camera persons diretturi ħadmu ħafna fil-kampanja elettorali u kull attività li jkollu l-partit. Kienu l-belt wara nofsinhar baqgħu ġejjena għall-inizjattiva. Grazzi tax-xogħol tagħkom għax nifhimhom għax parti minnhom. Intant, informaw li morna s-suq tal-Birgu ħanaraw x'ġara u minn batna. Joseph, ħanaraw ġara. Di kantanta? Nafawoċa, ma nafx jisima. Imma kantanta. Li tkanta di għawx. Il-ministru dik. Min taħseb li? Naħseb. Dik li kantat il-bira. Kantat il-bira dik. Mela. Mis dida di? Claudia Fagnella. Għalissa jidher ċar, ma nafiex tajjien. Min taħsbu li jgħid? Ma nafx, ma teġiex tal-istil. M'għandix idea. Illa huwa eħx jisima madonna. Tal-mosta di. Mamma mia. Tal-mosta. Wejja. Għaxa sima melindaw. Nsaqsik mistoqsija. Ek tarafx il-dil persuna, niġu naqaddel għax mux ħatara. Għanna daqxejn. Ma għandix ideja ta' minni. Ma għandix ideja. Maltija xini? Maltija. Romilda. Ħannurik ritrattu ta' il-jek tarfux dal-persuna. Ġe, ministru dak tal-lejda. Għandix ideja tija. Tista' inti? Ma raftux ta' Prim-Ministru ja. Ma nistax niftakar x'ismu l-mata. Naħseb li għanna. Zgur li għanna, skemem. Li tela, xismu. Minna sabtejt li biex intiħu. Il-Ministru kien tal-lob, tal-gaming. Xkembri, Narfu. Ħannurik minnu, Le, wiċċu ta' ma ġibu, għazgħu zaħir. Ma dak ir-ritrat li bat li jow, eh? Zgur mġekku, ma ġifra. Grazzi u l-ġurnata tajba. Malta flimkien. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 51902060. Tista' tibgħat ukoll SMS ta' 6.99 € fuq in-numru 50618900. Tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni permezz tal-BOV app fuq in-numru 79870017 jew inkella ċempel fuq il-Pledge Line fuq in-numru 21241441. Grazzi tal-li qed lill-Partit Laburista. Emmek morna sal-monti tal-Birgu u ħafna minnkom provajtu tarfu jew inkella taqtaw membri parlamentari ovvjament fissem il-Partit Laburista meta kienu għadhom iżgħar. Insomma, jintarfu ta' uħut minnom. Ħdejja għaddi l-żewġ deputati mexxejja l-Chris Fern u l-Daniel Mikallef, u jintarfu ħafna minnom. Silvia raftu, Silvia du zaħiru. Romilda da zaħiru kolli ma raftix il-tnejt. Le rafta jena. Ma insomma, n-nis li jikunu għedin jistru fuq il-monti dak il-ħin ovvjament titfixkel xinaqra. Chris, normalità. L-aktar kelma li
konna ċana li fl-axħar xhur u nistgħu ngħidu li llum qegħdin insemmuha iktar għax qegħdin noqorbu ħafna iktar għaliha. Aħna qed nużaw il-frażi normalità b'responsabilità. Ġifieri li wieħed għalkemm issa l-gvern qiegħed jieħu pass lura milli jagħmel miżuri restrittivi li huma mandatorji, xorta wieħed irid jibqa' jieħu b'saħħtu, mhux biss fejn tidħol Covid imma saħħa dejjem importanti, ġifieri li l-Mart minn dejjem kien u minn dejjem u għal dejjem ħajbqa' u tajjeb illi dak li tallimna waqt il-Covid illi nieħdu ħsieb lilna nfusna. Illi naħslu dejna spiss, illi kemm jista' jkun ma noqgħodux bil-fors nisoru ġew iċ-xulxin jekk nkunu ma nifrux noqogħdu d-dar dawk l-użanza nibqgħu dejjem biha u s-servina ta' ġiet tal-affarijiet oħra wkoll. U dik hija responsabilità. U responsabilità wkoll illi għandna nies li huma vulnerabbli fis-soċjetà tagħna, fil-fatt aħna wara li issa għadha nkunu offrejna tilqima, it-tieni tilqima, it-tieni booster lil kull min għandu minn 80 sena l fuq issa ħanniżlu anke għal 65 sena. Ġifier ħaniftħu l-entitlement tal-min u ħajkun hemm l-opportunità minn għandu 65 sena u l-fuq ikun jista' jieħu wkoll it-tieni booster għax il-booster hija importanti, it-tieni booster tkompli żżid il-protezzjoni. Imma allura xorta wieħed irid għalkemm issa poplu għaċċan ukoll biex nkunu flimkien u jissaġejn il-festi u llum kellna iċ-ċelebrazzjoni tal-ewwel ta' Mejju. Tajjeb li nagħmluhom dawn l-affarijiet, tajjeb li ngħixu ħajja normali, imma tajjeb ukoll li nkunu konxi mis-saħħa tagħna u mis-saħħa ta' xulxin. Iva kif qed inti minn għada ħanneħħu l-maġġoranza ta' restrizzjonijiet li kienet fadal, il-maskri, kwarantina ħajibqa' biss il-bżonn ta' min ikun pożittiv li joqgħod kwarantina. Ħannaqsu anke xi affarijiet li kienu relatati mal-vjaġġar li wieħed irid jimla dik il-formula bil-fors. U fil-ġurnat li ġejjin inkomplu anke naħħu anke l-aħħar ftitijiet li fadal bħal listi l-ħomor u l-ħomor skuri biex mbagħad kompletament nkunu ġejna għan-normal. Stajna minnija di u nistgħu nagħmluha għax għandna daqstant nies li ħadu tilqima għax konna għaqlin mill-bidu tal-pandemija li ġibna t-tilqim lej pajjiżna u qassam li b'mod effiċjenti u allura issa iva das-sajf ħajkun sajf normali, turisti jiġu, il-festi jisiru, l-attivitajiet kulturali jisiru, familja ġurnitaw flimkien u nieħdu pjaċir. L-ekonomija terġa' tkompli toħruh u allura nkunu lesti anke għal sfidi oħrajn, inkluż l-sfidi sfortunatament tal-gwerra fl-Ewropa illi isnaw il-ħalib xitam m'għandux ħalib jgħidu għaddejna minn waħda u tħallna fl-oħra. Però aħna konvinti li bħalma il-poplu kien b'saħħtu u maqut u ġbildna ħabel wieħed. Waqt il-pandemija u rrid ngħid li hekk ġara, jiġifieri minkejja li kien hemm min prova jfixkel anke f'dik kien hemm prova jfixkel sfortunatament. Imma minkejja li kien hemm min prova jfixkel, il-poplu kważi fl-inter tiegħu fehem l-importanza li naħdmu flimkien, ġbidna ħabel wieħed. Meta kien hemm bżonn disċiplina, il-poplu wera li huwa kapaċi disċiplina. U allura jiena konvint li anke meta ħajkun hemm il-konsegwenzi ta' gwerra fl-Ewropa li qed jilħu l-Ewropa kollha u Malta wkoll, aħna bħala poplu ħanibqgħu moqdin, nibqgħu nimxu flimkien u anke di jiena ċert li ngħaddu minnha wkoll bħalma għaddejna minn dawn is-snin tal-pandemija. Chris, dawn is-sentejn ma kinux faċli fejn jidħlu d-deċiżjonijiet hemm min kien jgħid ta' kuljum. Jiena ngħid mhux ta' kuljum, naħseb ta' kull minuta. Ġifieri deċiżjoni li tkun ħadd issa tiddeċidi l-ħin kollu. Imma dan il-gvern dejjem iddeċieda u dejjem kien qrib in-nies. Iva, żewġ affarijiet, aħna qegħdin fil-politika għalhekk biex mhux biex nħallu l-avvenimenti għaddejjin u nħarsu lejhom, imma biex nieħdu deċiżjonijiet biex ninfluwenzaw dak li qed jiġri madwarna għal ġiet tal-poplu tagħna. Ġifieri li aħna naraw li bid-deċiżjonijiet li nieħdu nagħtu d-direzzjoni t-tajba, u mhux id-direzzjoni li jekk forsi ma tiddeċidix għax l-avvenimenti jiġru, żmien jgħaddi, tagħmel l-affarijiet isiru. Id-deċiżjonijiet li jieħu l-gvern
ifisser li l-affarijiet imorru fi triq li nixtruhom aħna l-ġiet tal-poplu tagħna u għalhekk aħna nieħdu d-deċiżjonijiet. Aħna kuntenti b'dak bil-mod kif imxejna għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nisa xiva kif qed tgħid inti dejjem smajna minn lin-nies u dejjem tajna każ li jkunu qegħdin jgħidu n-nies. Però mbagħad dejjem ħadna deċiżjonijiet ibbażati fuq il-fatti. Mhux neċessarjament fuq dak li kien popolari dak il-ħin, imma dak li il-fatti orona li kien neċessarju. U ħafna drabi iż-żmien tagħna l-parir. U naħseb dik hija importanti ħafna li nibqgħu nagħmluha li aħna bħala gvern nibqgħu nirreaġixxu għal dak u nantiċipaw anzi jista' jkun dak li kun qed jiġri bbażat fuq il-verità, fuq il-fatti u mhux neċessarjament fuq dak li jidrilna li ħajrebħilna xi popolarità. Ħafna drabi meta l-affarijiet tagħmelhom sew timxi b'mod rett u jiġu riżultati tik waħedha tkun biżżejjed biex in-nies jarfu li jekk għandu bżonn jiġri u bħalma ġara fl-elezzjoni l-appoġġ jiġi. Ġifieri jiena konvint li meta nieħdu d-deċiżjonijiet li huma tajbin, anke meta d-deċiżjonijiet kultant ikunu jidhru li huma bsin, la darba jinftehmu li l-affarijiet huma li ħadna d-deċiżjonijiet għal ġid tal-poplu, l-appoġġ jiġi wkoll. Ħandur fuqek, Daniel, ħan nitkellem naqra dwar il-manifest elettorali. Jekk il-Bambini Rrid nhar is-Sibt jiftaħ il-Parlament għal din il-leġislatura. Ovvjament partit li jerbaħ elezzjoni jigverna f'dan il-pajjiż u jibda jwettaq il-proposti li jkun wiegħed lill-elettorat. Ġifri ftit tal-ġimgħat ilu il-partit kien imur quddiem l-elettorat u jgħidlu isma' ħan nagħmlu hekk, ħan wedu hekk. Issa dawk l-1000 proposta rridu jinbidlu f'1000 kisba għal-poplu Malti u Awċi. Issa jibda x-xogħol tal-implementazzjoni. Ekku u l-grupp parlamentari u mu speċjali ovvjament l-eżekuttiv għandhom ħafna x'jagħmlu u anka l-opportunità li kelli waqt il-konferenza ġenerali enfasizzajt fuq dan li jekk kellna 60 xahar saru 59. Għaliex aħna rridu nsusu nafsu biex naraw li dak il-manifest jitwettaq. Jien m'għandix dubju u minn kien qed isegwi anke id-diskors tal-Prim Ministru aktar kmieni llum. Prim Ministru semma numru ta' setturi u numru ta' affarijiet. Imma minnhom irreferaw wkoll għal budget li ġej. Il-gvern minkejja li għaddew biss ftit ġimgħat u f'daw il-ftit ġimgħat apparti ħatra tal-kabinett u żjara tal-Papa u affarijiet oħrajn, il-gvern ġa beda jaħdem fuq il-pjan finanzjarju għas-sena 2023. U dik turik li hemmhekk għandek il-Prim Ministru fit-tmum ta' gvern li qed iħares lejn din l-implementazzjoni għal tul il-leġislatura kollha konsapevoli wanta kemm hemmx tagħmel u tuta realtajiet li għandna madwarna. Illum il-poplu Malti Awċi ma semax Prim Ministru iġib skuża jew oħra bir-realtajiet internazzjonali, nistgħu ngħidu skuża ġustifikata. Ġifieri inti għandek sitwazzjoni li kien ilu ma jkollna bħala snin li qed titwal u li qed iġġib diffikultajiet kbar madwar l-Ewropa kollha. Ma l-Prim Ministru spjega kif id-deċiżjonijiet li qed jieħu l-Gvern fost l-oħrajn għandek nofs l-inflazzjoni li qed jesperjenzaw il-familji u negozji Ewropej, dik il-Maltin aħna maħniex qed nesperjenzawha għalfejn. Għax il-Gvern daħal biex jintervjeni biex il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuels jibqgħu stabbli. U dik ovvjament hija xi ħaġa li n-nies dinja globalizzata, l-aħbarijiet jarhom kulħadd u n-nies jistgħu jaraw id-differenza mill-mod kif qed jiġu managed l-affarijiet f'pajjiżi oħrajn. U għandek ukoll affarijiet oħrajn, ġifieri politically kien hemm min jipprova jirredikola b'mod banali ngħid jiena l-eżerċizzju tal-Gvern meta intervjena biex jgħin il-familji b'injezzjoni ta' 70 miljun euro. Iċ-ċekkijiet biex niftehmu. Dik il-miżura kienet tweġiba diretta għall-inflazzjoni ġejja minn barra li l-pajjiż kien ġa esperjenza u l-Gvern kien diġà qiegħed jipprevedi li ħajkun qed jesperjenza l-pajjiż. Dik kienet miżura direttament li qed tgħin il-familji Maltin u Awċin u n-negozji Maltin u Awċin. Da biex ma nsemmix li fl-aħħar sentejn
Chris tkellem fuq l-aspett mediku tal-pandemija, magħha ġabet l-sfidi kbar ekonomiċi. Ġifieri li jkollok wage supplement li garantixxa dħul għal 20,000 ta' ħaddiema li jagħmlu żmien twil anke wieqfa mix-xogħol u l-employer flok kellu jaffaċċhom jgħidilhom kontra qalbi ħajkolli nurik il-bieb għax ir-restorant tiegħi magħluq jew x'in-negozju tiegħi magħluq, minflok il-gvern daħal u salva 100,000 impjieg biex anka soċjalment u l-familji tagħna il-prijoritajiet tal-gvern kienu fil-post it-tajjeb għalhekk nemmnu u l-Prim Ministru enfasizza fuqha fuq il-ħtieġa ta' ekonomija b'saħħitha. L-ekonomija b'saħħitha mhux biex ikollna tajjeb li jkollna il-persentaġġi għoljin u l-forecast u l-GDP u x'naf jien dawk tajjeb, imma l-isbaħ ħaġa minnhom hija l-konsegwenza ta' dak li l-pajjiż ikollu l-finanzi biex mumenti ta' sfida kapaċi jindirizza daw l-isfidi b'mod b'saħħtu. U rajna kif sarfet il-politika u kif qal Chris. Ġifieri l-ebda gvern ma jieħu pjaċir imur fuq in-nies u jgħidilhom ħanalaq di, ħanalaq l-oħra, ilbsu l-maskla, toħorġux mid-dar, jekk toħorġu mid-dar ibqgħu bil-maskla. Imma kienu żminijiet bla preċedent fejn in-nies fehmu li jekk kien meħtieġ u għax imxejna baqal u hawnhekk jidħol għal ukoll fejn jidħol il-purchasing tal-vaccine li konna minn ta' quddiem net tajjeb li pajjiżna il-procurement kien sar b'mod għaqli u li l-Gvern Malti way back uża l-Presidenza Maltija anka biex jimbotta daw il-kunċetti ta' procurement konġunt għax l-economies of scale tagħna jitfawna fi żvantaġġ bħala pajjiż żgħir, popolazzjoni daqs belt Ewropea, mek rajna laqal il-Gvern kien żvelt tajjeb ma qatx jgħid għandha 500,000 ruħ u ħanġib 500,000 doża u jekk xi ħaġa tmur ħażina nibqgħu b'xejn, għamel il-procurement kif għandu jkun biex assigura li at any point in time hemm il-vaċċin available biex il-popolazzjoni Maltija seta' tieħu d-dożi li kien hemm bżonn. U l-vaċċin ħadem. Tajjeb ħadd ma jieħu gost joqgħod jieħu l-injections, jien l-ewwel wieħed fost l-aktar affarijiet li jdejquni, imma hekk kien hemm bżonn biex il-pajjiż jimxi l qudiem biex l-immunità tagħna nieħdu ħsiebha u issa kif qal sieħbi Chris huwa żmien ukoll li nersqu lejn normalità b'responsabilità, ġifieri nies vulnerabbli fis-soċjetà baqa' imma issa li drajna anke kif qed jaħdem so far dan il-virus anke tiltaqa' man nies u jgħidulek isma' jiena vulnerabbli allura dmiri li noqgħod iktar attent, dmiri li ma mmurx postijiet li forsi f'dan l-istadju għadu jkun hemm ħafna nies. Ħanibqa' nilbes il-maskla għax hekk iħossni komdu tkun id-deċiżjoni ta' dak li jkun. Imma il-kumplament tal-popolazzjoni ħajkollha ovvjament issa il-libertà anke ġej is-sajf, kulħadd looking forward li ngawdu x-xhur tas-sajf issa morru l-baħar, ngawdu niddevertu. Aħna poplu hekk, poplu Mediterranju. Mela. Aħna dawn iċ-ċelebrazzjonijiet illum kellna ċelebrazzjoni tal-ewwel ta' Mejju bdew il-festi nsellmu lill-Furjaniżi, il-bieraħ il-finali tal-Fireworks Festival. L-israħ Chris kellu l-ħibs, Ekku nsellmu il-Pawlisti. Ħadna 13 il-kampjonat, il-ħibs illum ħadu 13 il-kampjonat. U allura nsellem isħab il-Pawlisti, il-weekend li ġej nkomplu niċċelebraw x'fadallu boħra, kien fadallu boħra diġà ħadna il-kampjonat, il-weekend li ġej nkomplu niċċelebraw. Nerġgħu wkoll niċċelebraw b'responsabilità din id-darba mhux biss qabba COVID, xogħol biżejjed ma jagħmel ġdenat. Nieħdu pjaċir u qabel nikkonkludu il-bieraħ id-delegati tal-Partit Laburista tawkom vot qawwi ta' konferma deputat mexxej l-affarijiet tal-partit, deputat mexxej l-affarijiet tal-Parlament, anka il-Prim Ministru. Qed insemmi dan għaliex dan il-vot qawwi ta' fiduċja anka juri anka sinjal ta' għaqda fil-Partit Laburista. Kemm temnu anka biex nikkonkludu din il-parti li laqdija sigrit, is-suċċess ta' dan il-partit? Aħna qegħdin fil-politika u meta tkun fil-politika bil-fors, speċjalment f'pajjiż demokratiku bħal tagħna, trid tqabbel mhux biss ir-riżultati għax ir-riżultati tagħna jitkellmu waħedhom. Minn manka s-sitwazzjoni ta' partit ma' sitwazzjoni ta' partit ieħor. Aħna iva l-bieraħ kellna
konferma 95-96% tad-delegati illi konfermaw il-leadership tal-partit, kampanjajna b'tim maqut u ħanigvernaw b'tim maqut. Jekk tara fl-istess ħin illi konna aħna fil-konferenza u kien hemm id-delegati tagħna jivvotaw u jagħtu dal-messaġġ qawwi ta' għadha fil-partit u appoġġ lill-leadership fil-partit, fl-istess ħin l-avversarji politiċi tagħna, meta ngħidu avversarji kollha Maltin tagħna, ġifieri nifhmu l-avversarji politiċi mhux avversarji personali, imma il-Partit Nazzjonalista fl-istess ħin kien għaddej reġa' minn storja oħra kapitlu ġdid tas-saga tal-firda ta' bejniethom. U tajjeb li kommentaw fuq għax komplet illum di u għadha għaddejja u għadha nkomplu narawha. Il-bieraħ Jason Azzopardi ħareġ waħda kif uħob jagħmlu tefa' allegazzjoni illi din id-darba kienet allegazzjoni fuq il-Partit Nazzjonalista stess illi hu allega li l-Partit Nazzjonalista kien qed ifittex u saħansitra ħaxi fondi relatati ma' frodi, ma' korruzzjoni. Mhux l-ewwel darba li jagħmel dat-tip ta' insinuazzjonijiet, Jason Azzopardi, s-soltu kien jagħmelhom fuq il-Partit Laburista. Meta kien jagħmelhom fuq nisa fil-Partit Laburista, sħabu fil-Partit Nazzjonalista ma qalu jew sostanzjahom jew iġbidhom lura, anzi kienu jgħidu x'inhu jiġri. Il-bieraħ Jason Azzopardi jagħmel daw it-tip ta' insinuazzjonijiet jew allegazzjonijiet fuq il-Partit Nazzjonalista. Illum Bernard Gregg qallu għandek 24 sija ċans jew sostanzjahom jew ġbidhom lura. U issa lura ħa naraw dil-biċċa xogħol. Jew mela Jason Azzopardi għandu raġun u l-leadership tal-Partit Nazzjonalista ħajkollu bil-fors għadu qasbis ġie konfermat ħajkollu jwarrab biex verament Jason Azzopardi ċejt il-verità u Bernard Gregg u sħabu kienu voluti f'xi forma ta' korruzzjoni bir-riga tagħhom stess u bir-riga ta' kulħadd għandhom iwarbu. Jew nkella mu veru xejn li Jason Azzopardi daw l-allegazzjonijiet ikunu ffondati u allura dawk l-allegazzjonijiet kollha illi ilu jagħmel da' snin kollha jaqgħu żorba bħalma ħadkun ħewwa għaddi wkoll. Jiġifieri il-Partit Nazzjonalista llum qiegħed juri mhux biss il-firda ma l-inkonsistenza illi dak li dejjem jipprova jitfa' fuq ħaddieħor għax issa jintafa' fuqu mill-istess persuna qiegħed jgħid is-sole jew provi jew xejn. Mentri għal snin twal dejjem jitfa' l-allegazzjonijiet u provi qatt ma kien hemm. Daniel, din hija differenza bejn iż-żewġ partiti. Ġifieri hawnhekk qed tara partit maqut, kulħadd jiġbed ħabel wieħed anke llum f'din l-inizjattiva, fl-istess ħin kif qed jgħid tant tajjeb Chris Fern il-Partit Nazzjonalista għaddejjin dawn il-battibekki. Iva, jiena ħanieħu spunt mill qal Chris, ġifieri waqt l-istess ħin li aħna ltqajna l-belt biex nimmarkaw jum il-ħaddiem u għandna x'festu li nemmnu fiha. Tu għax kif qal Prim Ministru dan huwa l-akbar jum il-ħaddiem f'Malta għax l-aktar darba fl-istorja li qatt kellna nies jaħdmu f'pajjiżna mit-telf ruħ aktar mill-2013 u l-inqas rata ta' qatt b'inqas minn 1000 ruħ jirreġistraw għax-xogħol. Fl-istess ħin li aħna qed niċċelebraw, ħaddieħor il-ħadd imqaddes kellu joqgħod jaqla sħabu minn mal-familja, festa pubblika wkoll, tajjeb, ma nafx iżommux mal-ħibs, kellhom problema flok marru jiċċelebraw biex jagħmlu la urġenti biex joħros qarrija. Imma dak ħaddieħor jagħmelu. Imma importanti nfakru, daw l-istess persuni kienu l-istess persuni li sa sitt ġimgħat ilu ppreżentaw irwieħhom biex imexxu dal-pajjiż. Titiżhom di f'moħħok. Daw kienu l-alternattiva għall-Gvern Laburista. Issa inti semmejt l-għaqda. Iva, f'dal-partit tirrenja l-għaqda, għamilt referenza għalija l-ġimgħa. Imma nixtieq nesklama, l-għaqda ma tiġix waħedha u l-għaqda trid tindukra. L-għaqda mhux vażun xtrajta tfajta fl-intrata u baqgħet hemm. L-għaqda kuljum bl-attitudni tagħna. L-għaqda kuljum billi nifhmu l-xulxin. L-għaqda kuljum billi jekk inti għandek burda ta' ħażina wejn u qed li kelma żejda, jien fimtek tajjeb int forsi skużajt ruħek u mieta temm. L-għaqda jienu Chris qegħdin f'kamra nitmasknu fuq xi issue
imma tibqa' fuq l-ixu mhux personali. Ħriġna minn hemm deċiżjoni u dik id-deċiżjoni tajjeb l-għaqda bekk tiġi u billi napprezzaw il-ħidma ta' xulxin u billi ma ninsew qatt għalfejn qegħdin hawn, għalfejn jeżisti tal-partit u għalfejn in-nies selfuna l-fiduċja. Il-mument li niddevjaw minn dik il-ħaġa u għal-mument tajjeb li l-għaqda ma tibqax tirrenja. U qed insemmiha di biex qed iżomma f'moħħu biex l-għaqda nindukrawha għax hija l-bażi biex fuqha tista' taħdem. Inti ma tistax taħdem f'partit politiku jekk il-ħin kollu tittoqgħod ħares wara spallejk, jekk kif iddawwar wiċċek jitfgħulek iskieken, ma taħdimx hekk hu. Qed li jsin kieku ma naħdimx u nitlaq lem għax huwa ħela ta' ħin. Jiena hawnhekk naħdem u nieħu pjaċir niġi u nqatta' sigħat twal għax hawnhekk familja tajjeb id-delegati, l-ħaddiema, l-volontiera, l-amministrazzjoni, aħna l-kol familja li niġu għaw ban wieħed biex naraw il-Partit Laburista jimxi l-qoddim għax nemnu li huwa l-għodda biex il-pajjiż jimxi l-qoddim. Dak huwa l-bottom line. Perit Daniel Mikallef, il-deputat Prim Ministru Chris Fern, grazzi u koll li edina unek maħna, fadlinna l-axħar jisu ftit minuti biex anka nikkonkludu din il-maratona ġbir ta' fondi li bdiet dal-ħodu allura l-appelli tana li waqt li taraw din il-kanzunetta li ser taraw minn hawn ftit tal-ħin ieħor tibqaw iċċemplu u tibqaw tinvestu fil-Partit Laburista. Hemmhekk għandna l-amministrazzjoni tal-partit inkluż anke il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela li qed jirċievi anke id-donazzjonijiet minn għandkom importanti li anke tibqgħu iċċemplu u tibqgħu tinvestu f'dan il-partit. Ejjew nsegwu din il-kanzunetta minn Together in Concert fil-waqt li intom tibqgħu iċċemplu. In
finali bħal dejjem Olivia Lewis. Olivia Lewis li nafasew għaliex naturalment kienet tagħti kontribut kbir fil-programm Kalamita Weekend. Mimlija talent Olivia Lewis, grazzi ħafna Olivia tal-kontribut tiegħek. L-aħħar nofsija tal-inizjattiva ġbir ta' fondi fl-okkażjoni tal-Festa tal-Ħaddiema l-ewwel ta' Mejju. Importanti li tagħmlu lotja tagħkom tħallux l-inizjattiva tispiċċa u ma tkunx tajt kontribut. Dejjem jekk tistgħu. Jiena ċert li lotja li tagħtu lill-Partit Laburista, il-fiduċja tagħkom tissarraf f'xogħol u naturalment il-flus jintefqu kif suppost. Infakru min xi jagħti aktar minn €100 hemm il-pledge line tistgħu iċċemplu tkellmuna 2124-1441. Iva, il-Prim Ministru għadu magħna hawnhekk. Kif qegħdin taraw, il-Prim Ministru qed jitkellem magħkom u tistgħu naturalment importanti li u forsi qed jgħid kif għandu karta u bajru l-Prim Ministru, ma ovvjament ikollu bżonn jieħu xi noti ta' dak anke li tkunu qegħdin tajdulhom u se nrebħu rigal għaliex qed nieħdu n-noti wkoll biex inrebħu rigal ieħor ħantella mill-ewwel. Le, mhux issa, għax ħobb inqassam Father Christmas. U hawnhekk qegħdin taraw illi rridu nimlew iktar lurna. Meta ċemplu n-numru tat-telefon tagħkom qegħdin nitfgħu hawnhekk biex issa ġej is-sajf u b'mod pożittiv impoġġukom għall-frisk. Jiġifieri għall-frisk ta' l-arja kondizzjonata. Għax meta tajt impoġġik għall-frisk bil-Malti ma tfissirx sabiħ. Imma aħna npoġġukom għall-frisk b'mod pożittiv. Għalli se nirpukom dak l-air conditioner li rajna, l-air conditioner, fil-fatt importanti illi wieħed forsi jekk tiġa għandek tajli għandi li għamiltu fred, mux forsi għandek xi kamra oħra li tista' tinstallaħ tajjeb, illum kważi f'kull kamra jkollok bżonnu. Mela, dawk li ħajċemplu issa fil-5 minuti li ġejjin, il-numru tagħhom se jidħol fl-urna illi għandi hawnhekk kif qegħdin taraw u sentellaw dan lejsi minn hawn u ftit ieħor. Għalhekk importanti li tkun erbaħtu air conditioner. Kifat kważi kulħadd għandu air conditioner illum, hemm min qatt m'għandux ukoll, imma tista' tagħmlu f'kamra oħra pereżempju. Tajjeb, jew tbiddel dak li għandek ilu jagħmel naqra ħoss ma jħallik storqod. Tajjeb, u qegħdin iċemplu pereżempju għażin interessanti fuq din il-lista għandna Marsa Scala, San Ġiljan, l-lista ta' Sajrus, San Ġiljan, Santa Venera, Raħal Ġdid u San Ġwan. Għanna per eżempju, għand il-President tal-Partit Birkirkara, Mosta u ħal-Ormi. Tajjeb. Forsi tajd li minn fejn plulek iktafas il-mikrofon. Ħabib tiegħi, insomma distantik tiegħi ta'. Marsa Scala, ħal-Ormi, Zejtun, Birkirkara, San Ġwan, Xara, ħalaxa, Zabbaru, Zejtura. Dor dawra mhux ħażin. Dor dawra mhux ħażin. Mela ħana raw daqsxejn għandna żurriq fuq il-lista tagħkom x'għandna ħaniġi wara. Mela importanti li nfakrukom għandna sal-11 aħna u il-ħin ma jistenna lil-ħadd għandna fuq il-lista huma Għandna minn Rabat Għawdex, minn Naxxar, minn Ħal-Ormi u minn Nadur. U minn Nadur Għawdex u minn Rabat Għawdex. Tajjeb ħafna. Ħana raw daqsxejn ta' Dottor Endi Ellul fejn morna ħattu l-lik, dottaw. Iva, ekku. Nawguralhom naturalment. Nawguralhom ukoll il-ħibs jiena minn naħa tiegħi, għandi ħafna ħbieb hemmhekk. Jien għandi l-uffiċċju l-aħħar ġdid. Aħjar ngħidlek. L-tieni tim tiegħek il-ħibs inti, vera? Vera. It-tieni tim favorit tiegħi huwa Ħal-Berries. Valletta l-ewwel, dejjem u qabel kollox. Imma il-ħibs kif tgħid niffansjom kif tgħidha? Tista' tgħidha niffansjom? Jiena nieħu l-opportunità biex nawgura l-sħabi kollha l-Pawlisti jiċċelebraw u joqogħdu bil-għal. Jiena meta kont il-belt Pjazza Kastilja u konna qegħdin anki fuq il-monitor naraw il-partita għax xi ħadd iffissat fuq il-ħibs. Kif ħadtu l-kampjonat mill-ewwel ftakart fuq dwar Tony Bezzina. Mill-ewwel ġieni f'moħħi l-ħabib tagħna Tony Bezzina li serva bħala President tal-ħibs aktar minn 40 sena jidilli u xek. Tony Bezzina huwa ikona għal-Raħal Ġdid, kulħadd jaf kemm kellu għal-qalbu il-tim tal-Hibernians, il-ground imsemmi għalih ukoll u anka waqt smajċi programmi wkoll dana il-rebħ tal-kampjonat kulħadd iddedika għal-memorja tiegħu. Tajjeb ħafna. U tajjeb, mhux għalfejn ngħidilkom jiena naf li ħadd tagħmluha li waqt li tiċċelebraw ikun hemm anki xi ħaġa li tfakkar lilu.
Eżatt, hemm ukoll il-familjari tiegħu involuti wkoll illum il-ġurnata u nerġgħu nawgurawlhom għal dan is-suċċess. Jiena ma Tony kont nitkellem nista' ngħid dwaru li huwa ġentlom per eċċellenza. Kien raġel ta' veru, ħafna nies mingħajr ma tidoq trombi u l-ħibs kienu l-ħajja tiegħu. Awguri lil Pawlissi kollha, Champions ta' Malta u ċemplunna minn raħal ġdid fil-fatt miż-Żejtun. Skala, ħal-Ormi u anka minn Nadu Rawdex. U Nadu Rawdex. Ħana l-lista ta' Mario li tider waħda twila u kol u għanna kien hawn xi tifla flok għax hemm miktub Ħajdi u donnu kien hemm xi tifla bdiet tħażżeż. Mela għandna ħal-Ormi San Ġiljan, il-Belt Valletta ta' Slima l-Birgu. Ejja qabel tordu għandna fuq din il-paġina u mbagħad San Pawl il-Baħar għandna fgura ħal-Ormi San Ġiljan u x-Xewkija Għawdex. U Għawdex. F'kull lista qed ninnota li hemm xi lokal minn Għawdex. F'kull lista hemm lokal minn Għawdex, fadlilna biss 20 minuta. 20 minuta ċans illi tirbħu l-air condition illi ħanpoġukom kif għal-frisk mod pozittiv billi tirbħu dan l-air condition eċċezzjonali motilinna mill-Ken Car. Grazzi ħafna, għalhekk importanti u disin sabiħ, AC sabiħ ħafna, il-brand huwa ta' kwalità tajba u allura Midea, il-brand huwa Midea Air Condition ipoġġik għal-frisk. Jiġifieri ma toqgħodx gerger issa. Sħana bdiet għalkemm illum ma kontx qed nistenna jien illi qatt ma niftakar l-ewwel ta' Mejju li kienet bix-xita tal-ħamrija illi ħsilt il-karozza l-bira imma m'hemmx tagħmel. Assolutament. Is-soltu nħarqu bix-xemx. Is-soltu jien kont l-ewwel ta' Mejju niftakar dejjem ġibt is-sunblock miegħi jiena. Biex ma toħodniex ix-xemx fil-pjazza. Fadlinna daqs 18 minuta. Semmejna kemm Għawdex qed iċemplu. F'kull paġna kien hemm żewġ lokalitajiet mill-Gżira Awċija. U aħna tafu jiena anki l-Awċija għandi l-esperjenza tagħhom. Meta nitlawdex li fisemmuna l-programmi tagħna tar-radju, televiżjoni One u naturalment il-ħidma tal-partit u meta anki tmur tikol Għawdex, sit ir-restaurant ħejlek li għal dak li għal ieħor grazzi innaf li tħobbu l-partit, tħobbu l-istazzjonijiet tagħna One u din se niddedikawha lill-Lawċin kollha. U waraw x'għażilnielkom mill-kunċert tal-Partit Laburista. Għawdex gżira tal-oljiet fik il-paċi, fik iskiet. Armonija bl-izbaċ minn kif sawru kien m'għandix ħiel. Sisin sawi u sejjir bajiet jaxqu ma kurrir baħarik ħarta u ramejt lilek jien dejjem għasejt inti djamant f'nofs il-Mediterran Għawdex inbist ta'tini ferħa bik ferħa Id-dabran ta' kull jad il-ħarraġ widinu blar innu faraw ta' għal-mus u il-kastel tant kuraġġuż. Kopli u niċċeġ kull imkien maqdes kbir mill-edem żmien ta' ibek ta' tajb li nmulej jitrot il-ħajb inti djamant f'nofs il-Mediterran
Mela, sabiħa ħafna dik, fadlidna l-axħar ħin għadin nitfaw dawk li ħajċemplu minissa sal-11 neqsin 5 tajjeb. Se nitfaw ismu flurna emmek. Hemm xi 20 Alfred Zammit, ara mhux vera ċajta. Dawk kollha li qegħdin iċemplu tajjeb, qegħdin nieħdu n-numru u nitfawh emmek biex tirbħu maħna minn hawn u ftit ieħor. Tajjeb li nirringrazzjaw dawk li għenu anki il-partit matul l-inizjattiva ġbir ta' fondi. Infakkar li l-Prim Ministru għadu maħna, napprezzaw il-fatt li l-Prim baqa maħna sal-aħħar illum fil-festa ta' l-ewwel ta' Mejju. Għad għandkom iċ-ċans titkellmu mal-Prim Ministru. Jekk ma nkomx tajdulu l-lejlit tajjeb u l-festa tajba. U żgur ikellimkom ftit. Nafu li l-Prim Ministru tagħna u għalinna qabel l-elezzjoni, akbar ma jkun il-numru, aktar inkunu umli. Ġifiri, nittama jina ċerta għanibqa naraħ triq il-Repubblika, għax kultant il-Prim Ministru jiddeċidi jagħmel mixja triq il-Repubblika. Sabiħa, naf li jħobba l-belt u jagħmel tajjeb, għax anke meta kien iservi ta' avukat. L-avukati kollha dottore jsiru jħobbu għal-belt b'xi mod jew ieħor, ma l-avukati kollha li nitkellem jgħidu li jiena il-belt inħobb, għax once li tmismana ma titlaqx li taħdem il-belt hija sabiħa. U kol, nirringrazzjaw il-Prim Ministru kol ta' xogħol importanti li qed iwettaq għalina u tajjeb li ngħidulu grazzi permezz ta' telefonata. Naturalment il-Partit Laburista għandu l-ispejjeż tiegħu u nirringrazzjawkom li tgħinuna insolvu il-problemi finanzjarji li jkollna matul iż-żmien. Grazzi ħafna mill-qalb. Mela, issa se mmorru biex nisimgħu silta mużikali waħda minn rock operi illi ma jintesew qatt. Jiena meta ndoq xi silta fuq ir-radju, mhux biss fil-festi tagħna, ma kultant ngħid ħanitfa' waħda. Imma n-nies dejjem toġobhom, tismagħha kemm tismagħha. Qed nirreferi għal ġensna. Ċkejkna fil-port kahlan tistenna r-riq jitqawwa sħiħ biex lejn il-ħmura tax-xemx fil-bord la tħares lura tbaħħar bil-mod sa tasal ħemda fl-artan
ġej fi żmien ħares f'għajnejha fuq famirat il-bewsa li twaħħadna Sabiħa. Ġensna, un bat tisma qabel tmur torqod, iktar rilassanti, da le, Mat mutqat. Waħda mill-bicċa xogħol kbir ta' Ray Mahonin sellimlu minnaw u Paul Abela. Diversi kantanti li minnhom li m'għadhomx magħna u bħal Bajz u oħrajn illi taw il-kontribut u m'għadhomx magħna. Hemmhekk smajna l-interpretazzjoni ta' Ember ftit tal-ġimgħat ilu fl-MFCC ta' Ali. X'atmosfera. Wieħed mill-ispettakli kbar li kellu l-Partit Laburista. Intant, issa sentellaw l-air condition, tajjeb, l-air conditioner, ħansejħu l-għanna tifla simpatika u sabiħa li sirt nafa sew, isima għatma nista ninsieħ, għax isima Helena. U dak li sem qiegħed f'qalbi, allura għatma nista ninsieħ. U Helena sirt nafa sewa xamlet ġurnata mija jisqallija, vera hi, ħadd gost? Iwa. Tajjeb, mela, ħaddawrula. Mela, ħanħawdu għam, naqra mbattella wieħed ta' pupa. Għara ġej, ħanaraw il-minħat poġġi għal-frisk. Zom naqra, xan niktar numri li daħlu. Li daħlu l-axħar. Ġibom. Biġom. Ġibom. Ek, all right, nitfawu memmek u kol, ħalli nkunu ferru kol. Dan tal-axħar, Pierre. Ħawa terġa. Tal-axħar. L-axħar rigal, isma, ħares l-għalloċ. Tistaw tibqaw iċ-ċemplu, tajjeb, tistaw tibqaw iċ-ċemplu. L-axħar imbuttatura kif fadli, nizu xie 10 minuti oħra biex nikkonkludu. 10 minuti, anzi 8 minuti, għax aħna nagħlqu fil-11, memx is-sigla hija. Jew inti tuk ħafna ħin żejjed tibqa' dej. Farit ngħid niċċajta. Ara ġej? Mhux hekk jgħidulek għal ħafna ħamsa. Bella. Tella wieħed. Tella Helena, kemm għandek isem sabi Helena. Lest il-mubaj ħad ċempil Fred. Mela jħan ċempilla? Di tajli għal Fred zammi ċempil li jgħamil. Bħalissa, ħana mela speaker. Il-senjur hija mir-Rabat. Il-senjur naħseb. ħanara. Hector Gallia. Hector Gallia mir-Rabat. Ir-Rabat ħanoru. Mir-Rabat. ħanattuna għan-number. X'in number ikun privat. Ħalli ħatnu rikjena. Iva, għat-number. Jina orijulom il-kamera kjoġbok, umbat jina nerġa għaw nċempillu mill-mobile tijaj għaluli. Tista tiħu l-mobile ħana naqla xieħasla għaben norqot, xiraqriqet, għanara n-number, zon. Le darf titilu ċempillu ċek, kif xaktar għet jarana. Wieħed nej. Ek. Dakik. Numru ta' d-dar għanna Hector. Ċempil ta' bħalissa. Tajjeb. ħanara id-darja tajjeb. La, nqajja minn xi ħadd ieħor naqla 5. All right. Ma nagħmlu speaker. Grazzi Helena, grazzi. Grazzi Helena. All right. Ejwa tidoq, ma għamlu għam. Hello. Hector. Hector. Hello, inti Hector. Hector Gallia minn Rabat. Minn Rabat Malta jew minn Rabat Għawdex? Qed jarana. Baxxi naqla televizjoni. Hekk jogħġbok. Hector minn Rabat Għawdex? Hector baxxi s-sound tat-television. Hector għala s-sound tat-television. Għawnek n-ċemplu lek, mit-ċentru nazjonali laburista l-Ħamrun? Biex nkunu nafu l-min votajt. Għaret nitċajta. Rabat Għawdex toqot? Le, Rabat Malta. Rabat Malta. Isma Hector. Alfred Zambit mill-Partit Laburista. Għandek domanda, ġieli poġġew kal-frisk? Skużi? Ġieli poġġew kal-frisk?
Baxxu television biex titfaħu mal-arte. Hector, għadkom kif irbaħtu air conditioner. Thank you very much. Kellimt X'inhi d-domanda? Tiġa weġibni. Mela, titwieġeb d-domanda. Minu s-sindku tal-belt? Mux għafrezzammin. All right, irbaħt. Okay. Isma. Issa twieġeb di ħantuk l-installazzjoni b'xej. Minu s-sindku tal-Kalkara? Daħħax ma jaffekx, isma minni. Tal-Kalkara kull jum mux komuni. Mux, le, komuni ħafna nsi. Għatlek jien ma jaffekx. Isbal. Tinkweta xej pupu, laqwa li għat s-sindku tal-belt, ħantuk l-installazzjoni u kol. Proset, da s-sindku tal-Kalkara. Isbal, Kalkara mux il-kapitali. Isma, dan irridu nadduħ. Hector, grazzi, ħan ċemplu l-ek taħi, u iktar dettali. Mela ħanadduħ il-bier dan ħalli nkunu feru kol tajjeb. Mela, Jo, assir, ot il-lejla dak. Assir, ot il-bahar kondixu, mux tajjeb. Da zgulli tajjeb. Wasanna lejla axħar. Grazzi, isma, najdu grazzi l-kulħat minn ċemper u ma ċemper. Aħna minn għaw senal u jaw il-lum. Mela, Mux jisnaqas iċċaqlaqna, alright, tajjeb. Mela, ħan isimaw din, biex jatina l-lejl tajjeb minn għant il-Prim Ministru, tajjeb. L-lejl tajjeb il-Prim Ministru, tajjeb. L-axħar imbuttatura. Pawmana, ħan isimaw din is-silta ferm sabiħa, Viva Malta li ma tmut qatt, nisimaw. Viva Malta u il-Malti, din l-arti tal-qalbeni, din l-art ħelwa kollha xemx, skur fid-dinja bħala memx. Melejjew ngħidu
Malta. Viva Malta, viva Malta, tajjeb li nagħtu ringrazzjament il-Fredi Portelli għax dina hija tiegħu nsellimlu minn hawnhekk. Fredi Portelli tagħna Viva Malta li baqgħet titkanta minn ħafna nies u din il-kanzunetta waħda milli qiegħda fil-qalb tal-Maltin. Suċċess kbir. Mela kif jgħidu kull bidu fi tmiem, wasanna lejn tmiem l-inizjattiva tagħna ġbir ta' fondi ta' l-ewwel ta' Mejju. U tajjeb nirringrazzjaw il-daw kollha li taw il-kontribut tagħhom illum, ma speċjali l-ħaddiema tagħna ta' Wan, grazzi ħafna lhom ġurnata jagħtu il-servizz tagħhom u grazzi li kont waħda minnkom li ċempiltu u tajtu lotja tagħkom. Anki jekk forsi llum ma ċempilx għax ma stajċ forsi, għandek l-ispejs, għat ikollu l-ispejs tiegħu, aħna xorta ngħidu lek grazzi u xorta napprezzaw li ċerti darb'oħra terġa' iċċempilna. Mana Alfred biex nikkonkludu din il-maratona li bdiet minn dalodu baqgħet għaddejja tul dan il-ħin għandna l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista ħanħalli fidejn il-kap eżekuttiv biex anka itina is-somma tajjeb. Mela, żomm da xejn doqlek id-drums? All right, tista' is-somma hija din. Tekħa, għadni biċċajt. 400,338. Grazzi lil kull min kien wara dis-somma, grazzi l kull min tagħna l-appoġġ tiegħu, grazzi l kull min kien qed jgħin biex niġbru din is-somma. Grazzi l-volontiera kollha madwar Malta u Għawdex. Imma biex xira inħallu fidej il-Prim Ministru. Mela, jikkonkludi il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin, jew tal-Awċin u tal-Maltin u l-mexxej tal-Partit Laburista. Robert Abela. Grazzi lil kulħadd ta' din is-somma sabiħa li nġabret. Grazzi lil kull min ta' il-kontribut tiegħu verament apprezzat minn qalbna. Li nwedu aħna ħaġa waħda biss. Illi nibqgħu naħdmu bis-saħħa iżjed. Il-mandat illi natajna ftit tal-ġimgħat ilu kompla jimlina b'aktar enerġija, b'aktar ħeġġa biex naħdmu iżjed biex immexxu l qudiem l-interessi ta' dan il-pajjiż. U kif tkellimna aktar qabel ukoll il-partit huwa għodda importanti ħafna biex ukoll jiġi implementat dawk l-1000 proposta illi ġew mwiegħda fil-manifest elettorali tagħna. U l-għajnuna bħal dik illi jiena tagħti llum tgħin fl-ispejjeż illi għandu l-partit għaliex biex il-partit jibqa' wieħed b'saħħtu neċessarjament irid jinkorri l-ispejjeż fil-ħidma tiegħu, imma tara hemmhekk il-ġenerożità kbira tal-poplu Malti u Għawċi kollu li japprezza l-ħidma li qegħdin nagħmlu jkompli jimlina f'dan il-kuraġġ biex nibqgħu naħdmu b'risq il-poplu Malti u Għawċi. Mill-ġdid, grazzi u nsellmilkom nagħti l-lejl tajjeb lil kulħadd. Grazzi lilek, Prim Ministru, grazzi ħafna. Grazzi. Grazzi lil kulħadd. Aħna nikkonkludu qabel nagħla nixtieq ngħid grazzi l min ħajġbor il-karti. U dawk kollha li jagħmlu x-xogħol wara l-maratona. Għax wara x-xogħol jibqa' dej. Irrid ngħid li x-xahar ta' Mejju iġib miegħu festa sabiħa, il-festa ta' jum l-om matul ix-xahar ta' Mejju u minn qalbi fisem il-Partit Laburista l-ommijiet kollha nawguralhom xahar mill-aqwa. Irrid infakkar ukoll illi x-xahar ta' Mejju huwa dedikat lill-Omla Marija Santisma. U hemm minnu sabiħ jismu fil-ħlewa ta' Mejju li kitbu Dunkarm li għada se nkun qed indoqqulhom. Grazzi ħafna. Il-lejl it-tajjeb ħan ikkonkludu. Il-lejl it-tajjeb. Il-maratona ġbir ta' fondi illum fl-ewwel ta' Mejju bil-kantant bravu Lawrence Gray, il-kanzunetta li ser tikkonkludi din il-maratona il-bandiera tal-Maltin. U kif jgħidu dejjem l-eluq ħalliħal kbar. Il-lejl it-tajjeb. Good night. Tolla front għalix tal-Maltin zbejħalat għalaw kif dmuħek fuq il-warda lewn demlu lid la tibkix titnikix tibza xejn tibza xejn risaq żmien il-fidwa ifiq tal-qawwi triq jagħtik ħelsin dejjem la tibza xejn mill-fliq. Ja poplu ġwejjet
Ja poplu kem seddum maħkum. Hu la bandira tal-Maltin ma sidrek sofru l-ħin tajjemek. Sabiex wasalna saw teġilna naffrontaw id-lan. Fix konna fejn edin sewif muftan il-ħin bandira tal-Maltin. Triq is-sew xkejk nart ara kif ismek xtaq jnessu klimek ukoll sib id-daw barri tlan tibża xejn wasal żmien lusitek li fih il-kbir divin jagħtik ħelsin dejjem la titriek.